great design drawn out for me. Emmanuel, God with us. Emmanuel, hallelujah. You hold the ends of time, you placed yourself here into mine. My life is now forever changed. I rise, be lifted up, our great eternal hope arise. This great design drawn out for me. Emmanuel, God with us. Emmanuel, God with us. In our silence, heaven whispered out. In our darkness, glory pierced the night. We were broken, but now we're lifted up. King of heaven, God is here with us. Hallelujah. Angels cry aloud, singing holy. All the praise resound. King of heaven, on the earth be found. King of heaven, on the earth be Emmanuel, God with us. Emmanuel, hallelujah. Emmanuel, God with us. Emmanuel, hallelujah. Salm 24. Tal-mulej il-art u kull ma fija.
id-dinja u kull ma jgħix fiha. Għax hu fuq l-ibra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Min jista' jitla' fuq l-għolja tal-mulej u min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu. Min għandu jdejh indaf u qalbu safja. Min ma jagħtix ruħu għal fruwa u anqas ma jaħlef bil-qerq. Dan ikollu barka minant il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla, is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Intrefaw bibien, intrefaw intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Minnu dan is-Sultan tal-Glorja? U l-mulej setan u qawwi. Il-mulej qawwi fit-taqbida. Intrefaw bibien, infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Minnu dan is-Sultan tal-Glorja? U il-mulej tal-eżerċiti, danu is-Sultan tal-Glorja. Niġu hawn quddiemek Ġesu għal dan il-ftit ħin biex noqogħdu miegħek. Nixtiequ nwaslulek id-tbatijiet ta' ħutna li jinsabu fl-Afganistan. Nitolbuk Ġesu, ilqa' dan il-ħin li ser nofrulek, il-ftit tagħna biex tisma' din il-karba. Nirringrazzjawk o Alla li din il-karba int diġà smajta u diġà tinsab hawn. Iżda nafu wkoll li int qiegħed hemm fl-Afganistan mal-poplu tiegħek magħhom f'din it-taqbida. Grazzi mulej.
Qari mill-Vanġelu ta' San Ġwan, 11 kapitlu. Meta wasal Ġesu, sab li Lażru kien ilu ġa 4 ijiem fil-qabar. Betanja kienet qrib Ġerusalemm, xi 15-il stadju lem minnha. Ħafna lut kienu ġew għand Marta u Marija biex ifarġuhom minħabba ħuhom. Kif mela semet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqaw, iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet lil Ġesu: Mulej, kieku kont hawn, hija ma kienx imut. Imma wkoll issa jien naf li kull meta inti titlob lil Alla, Alla jagħtihulek. Ġesu qalilha: Ħuk jerġa' jqum. Qaltlu Marta: Jien naf li jerġa' jqum fil-qawmien mill-imwiet fl-aħħar jum. Qalilha Ġesu: Jien hu l-qawmien u l-ħajja. Kull min jemmen fija ukoll jekk imut jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija dan qatt ma jmut. Temnu inti dan? Iva mulej weġbitu. Jien nemmen li inti l-Messija li ben Alla, dak li ġi fid-dinja. ċans inħoss. Hemm ċans li nħossu li s-sitwazzjoni fl-Afganistan hija diffiċli wisq u hija finali għal dik l-art. Nistgħu nkunu ttentati ngħidu imma Alla għalfejn mhux qed jintervjeni. Għalfejn qisu qed idum 4 ijiem biex jersaq lem. Għandna bħal Marta nifqu ftit u noqogħdu ma' Ġesu. U jrid jgħidilna li hu l-qawmien u l-ħajja. L-art Afgana u l-poplu tagħha ser jerġgħu jqumu permezz tal-grazzja t'Alla. Nistgħu nkunu ttentati li naħsbu li nkunu hawn quddiem Ġesu mhux ser ibiddel xejn għas-sitwazzjoni li ħutna qed jgħixu. Iżda rridu niftakru li aħna qegħdin hawn fis-simhom li interċedu għalihom. U bħall-istorja tal-istess aħwa bħal Marija noqogħdu f'riġlejn Ġesu. It-talb huwa importanti daqs kull għajnuna oħra tanġibbli. Ġesu għejna narfu li inti l-ħajja u l-verità u l-qawmien. Nitolbuk kif tħinna għajnejna biex naraw dak li diġà qiegħed iseħħ f'din l-art u mal-poplu. Amen.
a storm, clouds raging deep within. The Prince of Peace came bursting through the wind. The violent sky held its breath, and in your light I found rest. Tearing through the night, riding on the storm, staring down the fire. My eyes found yours, shining like the sun, striding through my fear. The Prince of Peace met me there. You heard my prayer. Hope like the sunlight piercing through the dark. The Prince of Peace came, broke into my heart. The violent cross, the empty grave, and in your light I found grace. Tearing through the night, riding on the storm, staring down the fire. My eyes found yours, shining like the sun, striding through my fear. The Prince of Peace met me there. Be still, my heart. I know that you are God. Oh, fear no evil, for I know you. I hear
You were the Word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you are Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You didn't want heaven without us, so Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. And what could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. But nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Oh, what a wonderful name it is. The name of Jesus. Your beauty and majesty awake my heart to sing. Your beauty and majesty awake my Death could not hold you. You failed to before you. You silenced the ghost of sin and grave. The heavens are roaring the praise of your glory. For you are raised to life again. You have no rival. You have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom. Yours is the glory. Yours is the name above. Death could not hold our life. And death could not hold you. The veil tore before you. You silenced the voice of sin and grave. Now the heavens are roaring the praise of your glory. For you are raised to life again. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. No, nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. Oh, what a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. Nitolbok l-ewwel nett li jsiru suppliki, organizzazzjonijiet,
talb u rat il-ħajl għad bnedmin kollha, għaslaten għadaw kollha li għandhom xi awtorità biex ikunu nistgħu ngħaddu ħajja fil-kwiet u fis-slem, fit-tjieba u kif jixraq. Dan hu tajjeb u joġob lil Alla Salvatur tagħna li rrid li l-bniedem kollha jissalvaw u jaslu biex jarfu l-verità. Għax wieħed hu Alla u wieħed hu l-medjatur bejn Alla u l-bnedmin. Il-bniedem Kristu Ġesu li tali l-nifsu bħala prezz tal-fidwa tagħna l kulħadd u xieda ta' din intaqat f'waqta. Nitolbu għal sitwazzjoni partikolari li qiegħda sseħħ bħalissa fl-Afganistan. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għaż-żgħażagħ Afgani sabiex jibqgħu joħolmu u jittamaw futur ta' paċi u rikonċiljazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għall-ommijiet Afgani li qed jibatu u qalbhom maqsuma jaraw lil uliedhom jiddispraw. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għan-nisa Afgani li l-biża' li jitilfu drittijiet li kisbu f'dawn l-aħħar snin qed ittaqqalhom u tihom ħafna biża' u nuqqas ta' ċertezza għall-futur. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għat-tfal Afgani li qed jitrebbew konstantament f'reġjun mikul bil-gwerra u nuqqas ta' paċi. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għall-insara li jinsabu f'din l-art. Nitolbu li jibqgħu jkunu xhieda ta' mħabba li rċevew permezz ta' Ġesu Kristu. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk li qed joppressaw il-persuni l-aktar vulnerabbli f'dik l-art. Nitolbu li l-verità tinżel f'qalbhom ukoll u li jkopru l-paċi u li jint tixtieq toffri lil kull persuna fid-dinja. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej.
Marija mill-Knisja, jekk niġu qudiemek aħna biex ninterċedu għal dawħutna li jinsabu f'tant diffikultà. Qegħdin quddiem ibnek Ġesu biex inkunu miegħu ħalli jibgħatna hu. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna ħlesejna u qaf magħna, glorja lil Missier, il-Liben u l-Ispiritu Santu, kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tkun bidem bħalna, u Ġesu tiegħi ħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ikkunsidraw l-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi ħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġena l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema hekk fl-art. Ħobbisna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Konsidraw nikkontemplaw it-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna tal-Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smawwiet, jitqaddes ismek, tiġi sadnatek, kun dak li trid int kif is-sema qiegħda fl-art. Għadu bietna pamma naffru minna ħati għalina, u la daħannix fi tiġrib, izdeħlisna medeni Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Issa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Isa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Gloria l-Missir, u lill-Liben, u lill-Ispirtu, is-Santu, kim il-bidu, issa l-dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, orina ent li omna, għalik jisma talbtana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun bniedem palna. O Ġesu tie, affrinna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u ġenna l-ewiħ kolla, u ħenna l-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Konsidraw ir-raba' misteru tad-dawl meta sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dubietna bħalma naffru mnaħati għalina, għaddaħalniex fit-tiġrib iżda ħnisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma t-talbtana, dak t-nina bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Nikkontemplaw il-ħames misteru tad-dawl meta Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bliedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-arwaħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn il-ħna tiegħek. Għall-intenzjonijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jikda fl-art. Ħobsa ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek li ngħidu għax aħna turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mill-avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina qaddisa Umm Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Your faithfulness, O God. You wrestle with the sinner's restless heart. You lead us by still waters into mercy, and nothing can keep us apart. So remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Your grace is enough, your grace is enough, your grace is enough for me. For me. Great is your love and justice, God of Jacob. You use the weak to lead the strong. You lead us in the song of your salvation, and all your people sing along.
remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. this great sacrament we hail. Over ancient forms departing, newer rites of grace prevail. Faithful effects supplying where the feeble senses fail. To the everlasting Father and the Son who reigns on high, with the Spirit blessed proceeding forth from each eternally, be salvation, honor, blessing, might and endless majesty. Jesus, Lamb of God, saving love for all, Lord of heaven and earth, Father's love for all, I bow to you. Jesus, Lamb of God, saving love for all, Lord of heaven and earth, I bow to you, bow to you, I bow to you.
Inselmilkom. Illum il-ħamis 16 ta' Settembru nilqakom għal qudiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Kappella ta' Junior College fl-Imsida fejn illum hawnhekk fuq xewqa tal-Papa Franġisku l-Arċidjoċeżi ta' Malta qed torganizza ġurnata ta' talb u sawm b'solidarjetà ma' dibatija li għaddej minnha bħalissa il-poplu Afgan. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Illum il-Knisja is-16 ta' Settembru qiegħda tfakkar żewġ rajja qaddisa u martri, San Kornelju Isqof ta' Ruma l-ek Papa u San Ċiprianu Isqof ta' Kartaġni. Wieħed kien Isqof ta' Ruma ġewwa l-Italja u wieħed kien isqof f'dak li llum insejħula it-Tunezija. Imma kienu maqudin bl-imħabba ta' bejniethom u fuq kollox bl-imħabba lejn Ġesu. Qegħdin nagħmlu din qudiesa mill-Kappella tal-Junior College, nirringrazzjaw ukoll lill-Prinċipal li laqana u nirringrazzjah tal-okkoljenza tiegħu, insellem ukoll lill-istudenti kollha tal-Junior College u lill-istaff biex nitolbu kif xtaq il-Papa u anke inniedu din is-sawma għall-Afganistan. L-Afganistan għaddej minn momenti diffiċli ħafna, ilu għaddej minn momenti diffiċli għal xieren ta' snin, għandu storja ta' pajjiż imbiet għalina imma storja ta' diffikultajiet kbar. Bħalissa huwa maħkum minn grupp li sejjaħ lilu nnifsu Taliban. Taliban bil-lingwa tal-post tfisser xi ħadd li jitgħallem, xi ħadd li jfittex. U ħafna drabi jikkotaw lill-Alla. Aħna bit-talb u s-sawn tagħna llum nixtiequ ntennu wkoll it-tagħlim tal-Papa u tal-orrif kollha ta' diversi reliġjonijiet li fisem Alla ma tistax tiġġustifika il-moħqrija, l-iskjavitu, il-jasar. Imma aħna nitolbu li fisem Alla jkun hemm rispett tad-dinjità ta' kull bniedem, ta' kull raġel, ta' kull mara, ir-rispett ta' drittijiet fondamentali tal-bniedem, id-rispett tal-libertà tal-espressjoni. Waħda mill-affarijiet li laqtuni f'daw il-ġranet hija xbija ħarxa ta' żewġ ġurnalisti żgħażagħ imsawta għaliex kienu qed jirrapportaw protesta tan-nisa Afgani ġewwa Kabul. Dawn affarijiet inaċċettabbli. Aħna x'nistgħu nagħmlu? Il-Papa b'sens ta' fidi qed jitlobna nitolbu u nsumu. Bdejna dan il-mument ta' tal-pusaw mit-8 ta' filgħodu se jkompli sa 8 ta' filgħaxija llum u din il-quddiesa tkun parti minn din it-talba. Tajdu li x'nistgħu nagħmlu, x'nistgħu nakkwistaw b'dan kollu. M'għandix risposta sempliċi u lanqas diretta. Il-fidi tal-limna li ċerti sitwazzjoni diffiċli tajb inħalluhom f'idejn Alla. Imma fl-istess ħin it-talb tagħna
ikun ukoll sinjal għal poplu Afgan li mhuwiex waħdu. Ejjew fil-bidu ta' din il-quddisa nitolbu l-Alla maħfra ta' kemm il-darba medijin bl-inkwiet tagħna u bit-tifultajiet tagħna ikonna t-tentazzjoni ninsew dak li jkun għaddej minnu poplu imbiet bħal mu l-Afganistan illum. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla inta żilt lil San Kornelju u San Ċiprianu u tajtom lil poplu tiegħek bħala rajja biżla u martri qalbina. Bit-talb tagħhom atina li nitqawwew fil-fidi u nibqgħu sħaħ sal-aħħar u li naħdmu bla għeda għall-għaqda tal-Knisja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, qis li ħadd ma jmaqdrek għax int żagħżugħ. Kun ta' eżempju għal dawk li jemnu, fi kliemek u fl-imġiba tiegħek, fl-imħabba, fil-fidi, fis-safa. Sa ma niġi ħu ħsieb il-qari tal-kotba mqazza, it-twissijiet u t-tagħlim. Tinsiex il-grazzja li għandek fik, li kienet mogħtija lilek bis-saħħa tal-krim ta' profeziji u bit-tqejjid tal-idejn tal-presbiteri fuqek. Dawn il-ħwejjeġ ħu ħsiebhom, għati ruħek għalihom biex kulħadd jara li int miex il-qudiem. Assess fuqek innifsek u fuq it-tagħlim tiegħek. Żomm sħiħ f'dawn il-ħwejjeġ għax jekk tagħmel hekk, issalva lilek innifsek u lil dawk li jisimgħuk. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien, kbar huma l-emejjel tal-mulej, kbar huma l-emejjel tal-mulej. Is-sewwa u l-ħaq emili dejh, ta' min joqgħod fuqhom il-proġetti tiegħu. Imwettqa dejjem ta' dejjem, magħmula bis-sewwa u bid-dritt, ngħidu flimkien, kbar huma l-emejjel tal-mulej. Bad jifdi lill-poplu tiegħu, waqqaf għal dejjem il-patt tiegħu, qaddis u tal-biża' u ismu, ngħidu flimkien, kbar huma l-emejjel tal-mulej. Il-bidu tal-erf u l-biża' tal-mulej, tassew bil-għaqal kull min jimxi bih. Għal dejjem jibqa' t-tifħir tiegħu, ngħidu flimkien, kbar huma l-emejjel tal-mulej. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jien inserraħkom jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, wieħed mill-Fariżej stieden lil Ġesu biex jiekol miegħu. Ġesu daħal għand il-Fariżew u qata l-ikel. Issa fil-belt kien hemm midimba magħrufa. Din saret taf li kien qiegħed għall-ikel fid-dar tal-Fariżew. Ġibet fażett tal-alabastru biż-żejt fuq u marret qadet warajh dejn riġlejh. Tibki u xarablu riġlejh bid-dmuዕ u tixtahomlu b'xuxxita. Imbagħad bisitlu riġlejh u dilkithomlu biż-żejt fuq. Kif ra hekk, il-Fariżew li stiednu qal bejnu bejn ruħu, dan
li kien profeta kien ikun jaf minni u x'mara din li qiegħda tmissu. Kien ikun jaf għax hi midimba. Imma Ġesu qabad u qallu: Xmun, għandi xi ħaġa xi ngħidlek. Ejt, Mgħallem, qallu dak. Tnejn min-nies kellhom id-dejn ma' wieħed li jislef il-flus. Wieħed kellu jagħtih 500 dinar u l-ieħor 50. Minn fejn iħallsu dejnhom ma kellhomx u ħafrilhom it-tnejn. Min minnhom se jħobbu l-iżjed? Wieġeb Xmun u qal: Jidher li jien li dak li ħafirlu l-iżjed. Ħsibta tajjeb, qallu Ġesu. Imbagħad dar lejn il-mara u qal lil Xmun: Qiegħed tara li din il-mara tħalt għandek u ilma l-riġlejja ma tajtnix. Iżda hi riġlejja xarbithom li bidmuha u xxutathom li b'xuxxita. Bewsa ma tajtnix, iżda hemm xħin daħlet ma waqfitx tbus li riġlejja. Rasi ma dliktilix biż-żejt, imma jgħidilk li riġlejja b'żejt ifuh. Għalhekk ngħidlek li dnubieta li kienu ħafna inħafrula għax ħabbet ħafna. Imma min jinħafirlu ftit, ftit iħobb. Imbagħad qal lilha: Dnubietek maħfura. Dawk li kienu fuq il-mejda miegħu bdew jgħidu fihom infushom: Dan minnu biex jaħfer id-dnubiet ukoll. Iżda qal lill-mara: Il-fidi tiegħek salvatek, mur bislim. Il-kelma tal-mulej. Il-fidi tiegħek salvatek, mur bisliem. Daw il-klim ta' Ġesu lil din il-mara li l-Vanġelu ta' San Luqa isejħilha midimba magħrufa. M'għandix isem. Nafu x'kien jismu l-Fariżej li stiednu għax Ġesu jgħidlu Xmun u magħruf bħala Xmun il-Fariżej, ma din il-mara m'għandix isem. Donnu qiegħda tirrappreżenta kull wieħed waħda minnha. Forsi aħna midimbin imma mhux bil-fors magħrufa, għalkemm l-isqof isejjaħ u jarraf lilu nnifsu bħala il-qaddej ta' Alla mingħajr ma jistħoqlu. L-isqof almenu magħruf bħala midneb. Imma Ġesu jinterpreta is-sinjal tal-imħabba ta' din il-mara bħala qatt ta' fidi. U kien jaf minni, immi kienet taf minnu. Forsi sematu jitkellem dwar il-maħfra. Forsi sematu jitkellem dwar il-ħnina ta' Alla. Jew sematu jallimna it-talba tal-missierna. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. U jifhem li l-imħabba tagħha hija kbira imma hija wkoll konxja li dnub li hemm bżonn li jinħafirla huwa kbir ukoll. Il-Fariżej jiskandalizza ruħu għax Ġesu iħalli li din il-mara tkun ħafna intima miegħu. Ħallija tmissu. U Ġesu jagħti propju d-dettalji ta' dak li għamlet. Riġlejh għalija huma s-sinjal li waslu bħalma jgħid il-profeta Eżajija il-kelma ta' sliem. L-aħbar it-tajba, kemm huma sbieħ ir-riġlejn ta' min iħabbar is-sliem, ta' min iħabbar il-kelma ta' Alla. U r-riġlejn ta' Ġesu huma riġlejn tal-kelma ta' Alla, mammu l-bniedem. Huma riġlejn sbieħ għaliex iwasslu il-maħfra. Fil-fatt Ġesu ma jgħidilx kemm inti brava, jgħidilha nubietek maħfura. Aħna llum qegħdin nitolbu għal ambjent fejn il-mara mhijiex forsi mħarsa daqskemm wieħed jixtieq fid-dinjità tagħha. Minn hawn ftit ġimgħat ilu reġgħet daħlet il-liġi fl-Afganistan li l-mara biex toħroġ mid-dar trid tkun akkumpanjata minn raġel. Li n-nisa m'għandhomx dritt jaħdmu imma jqogħdu d-dar. Dan huwa pass lura fiċ-ċiviltà tal-bnedmin, il-ħasra hija li ħafna drabi dawn l-affarijiet ta' oskurantiżmu kbir, ta' mħuħ magħluqa,
isiru fisem Alla. Għalina hija traġedja kbira u ta' mistħija li ċerti affarijiet orribli isiru fisem Alla. Tkun xi tkun ir-reliġjon. Alla jistħoqlu aħjar. Imma ejjew inqisu wkoll inna nfusna. Aħna nagħmlu ħafna affarijiet fisem Alla, kollha jogħġbu lil Alla. Il-Farizej ħaseb li huwa fis-sewwa meta ġġudika lil Ġesu kieku kien profeta kienu jkun jaf min di. Ġesu mhux biss kien jaf min dik il-mara, imma kien jaf ukoll il-qalb tax-xmum. U lil xmun ma jwidbux Ġesu. Anke ma' xmun Ġesu jitratta biħlewa kbira. Jagħmillu tifsira, parabola, u jħalli li xmun jiddeċiedi x'inhu sewwa. Min iħobb li żjed, min inħaffirlu 50 dinar, jew min inħaffirlu 500, min inħaffirlu iżjed. Xmun stess jagħti l-lezzjoni lilu nnifsu. Ġesu bil-mod tiegħu iwassal il-xmun biex jifhem il-mulejx kien qiegħed jagħmel. Jew nitolbu biex aħna jkollna il-ħarsa ta' Ġesu. Ħafna drabi aħna wkoll ngħidu dak ma tafx minhu, kemm nużawha din l-espressjoni aħna, u dik ma tafx minhi, għalina kulħadd magħruf. Ġesu ma jimpressjonax ruħi bil-labels, bit-tikketti, jara l-qalb. Mur bis-sliem il-fidi tiegħek salvatek. Ejjew nitolbu f'dan il-jum ta' talbu sawm għall-Afganistan. Nitolbu mod speċjali llum għall-Papa Franġisku biex il-kelma tiegħu ta' ħniena, ta' paċi, ta' solidarjetà issib art għammila fil-qalb tal-umanità. Nitolbu. Bl-interċessjoni tal-qaddisin isfijiet, Kornelju u Ċiprianu nitolbu għalina l-isfijiet biex aħna nkunu rajja skont il-qalb ta' Alla. Nitolbu. Nitolbu għal popli kollha b'mod speċjali llum nitolbu għal poplu tal-Afganistan li qed ibati wkoll il-ġuħ, naqas ix-xogħol, naqsu l-prodotti x'wieħed jixtri. Familja ikollhom ibbiegħu l-affarijiet eżis tagħhom biex ikunu jistgħu jixtru xi ħaġa tal-ikel. Nitolbu għal il-poplu li jistħoqlu aħjar. U nitolbu għal min qed juża l-isem Alla biex ikkasbar iġbija ta' Alla li hu kull bniedem. Nitolbu. Nitolbu għal ħelsien tal-espressjoni, għal libertà tal-espressjoni madwar id-dinja. Il-bniedem għandu dritt ifittex u jaħseb ikun verament student tal-ħajja, imma wkoll ikollu libertà jistaqsi, jitkellem, jesprimi ruħu. Nitolbu l-mulej li fdina u ħelisna biex ikunu li għallimna il-veru ħelsien. Nitolbu. Nitolbu għal-vitmi kollha tal-vjolenza, għal-vitmi kollha tal-gwerer, għal-vitmi kollha tal-latti xejn prudenti tal-politiċi, ta' dawk li għandhom is-seta madwar id-dinja. Huma vittmi innoċenti. Nitolbu biex il-mulej ikollu ħniena minna l-koll. Nitolbu. Nitolbu għal kull min qiegħed ibati mart fiżiku, psikoloġiku, spiritwali biex il-mulej ikun il-faraġ u l-fejqan tagħna. Nitolbu. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna, tilqa' is-sawm tagħna u tagħtina l-grazzja li aħna nifhmu dejjem il-qalb tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qalmulej midej sakrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu. Aħtiġijiet tagħna u ta' knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qamulej l-offerti li l-poplu tiegħek qiegħed jagħmillek b'ġieħbatijiet tal-qaddisin martri u kif dawn l-offerti imlew bil-qawwa lil San Kornelju u lil San Ċiprianu fil-persekuzzjoni li kellhom kontra tagħhom, hekk ukoll għamel lilna fit-taħbit tagħna iżommuna sħaħ sal-aħħar bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr. Għaliex il-qaddisin Kornelju u Ċiprianu ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-oli tas-smowit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-oli tas-smowit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mill-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli, mar-Rajja Martri San Kornelju u San Ċiprianu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddis ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għastijak jassatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Bit-qarbina li għamilna mulej fiċ-ċokontana nitolbuk biex fuq l-eżempju tal-martri tiegħek San Kornelju u San Ċiprianu nitwettqu bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex nagħtu xhieda tal-verità tal-Evanġelju bi Kristu Sina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-rużarju skont l-intenzjoni tal-Qdusija tiegħu il-Papa għall-Afganistan. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobbisna ta' kuljum matina llum, affrilna dubietna bħalma naffrom naħatelina, għaddaħannix fit-tiġrib iżda ħnisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobbisna ta' kuljum matina l-lum, affrilna dubitna bħalma naflhom naħati għalina, għaddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejja għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobbisna ta' kuljum matina l-lum, affrilna dubitna bħalma nafhom naħati għalina, għaddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat quddiem id-dixxipli fuq il-muntanja Tabor.
Missirna li inti bismewit jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobbiżna ta' kuljum matina llum affrilna dubietna bħalma nafrom naħati għalina għaddaħħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobbiżna ta' kuljum matina llum affrilna dubietna bħalma nafrom naħati għalina għaddaħħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva.
lilek nitniedu, aħna li nkun olfu f'dan arwit ta' dmuħ. Mela avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-żuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina għaddisom malla biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa b'mod speċjali illum għall-Afganistan. Missierna l-inti bismewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritin kif is-sema jgda fl-art. Hobbisna ta' kuljum matina l-lum, għafrilna ġubitna bħama naħfru mnaħat jalina, la daħalniex fit tiġrib bisteħnisna mid-deni għammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla Lopalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Nitolbu. Għatililna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżira roħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll. Mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodatia Pisani. Itlob għalina. Qaddisin Martri Corneliu u Cipriano. Itolbu għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom,
imbirek San Giuseppe, Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-lum li offrejnija dbatija li għaddejja minna il-popolazzjoni Afgana. Inħeġġiġkom tkomplu tinaqdu magħna fit-talb personali u s-sawm billi segwu ix-xandira fuq il-website knisja.mt. Gruppi ta' żgħażagħ, studenti mill-iskejjel u mill-parroċċi u anke għaqdiet oħra insara se janimaw it-talb li jintemm fit-8 tal-lejla. Infakru li kull min jixtieq jgħin b'donazzjoni lin-nies fl-Afganistan kif ukoll lin-nies ta' Ħajiti li ntlaqtu minn terremot qawwi jista' jagħmel kuntatt ma' Caritas Malta fuq 22 19 90 00. Grazzi u nsellmilkom.
here our worlds collide, divinity and man confined. This great design drawn out for me. Emmanuel, God with us. Emmanuel, hallelujah. You hold the ends of time, you placed yourself here into mine. My life is now forever changed. I rise, be lifted up, our great eternal hope arise. This great design drawn out for me. Emmanuel, God with us. Emmanuel, hallelujah. Emmanuel, God with us. Emmanuel, hallelujah. In our silence, heaven whispered out. In our darkness, glory pierced the night. We were broken, but now we're lifted up. King of heaven, God is here with us. Hallelujah. Angels cry.
fil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammarint mulej, hemm intejx fil-qlub. Qalbna nweduk mulej, aktar fostna, ma jkun hemm firda u ġlied, iżda mħabba u slim. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammarint mulej, hemm intejx fil-qlub. Insellmilkom dawk illi qegħdin iseguna permezz tal-Facebook u mezzi oħra. Aħna jiena l-kappillan u hawn Fader Ryan, il-viċi ta' Birżebbuġa. Nirringrazzjawkom li qed tinaqdu magħna f'dan il-mument ta' talb illi fih ħares quddiem Alla x-xewqat tagħna għal paċi fid-dinja u għall-Afganistan. Ejjew nibdew dal-mument li ħanaqsmu flimkien milli roddu s-salib fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ejjew permessa din it-talba narfu li qegħdin fil-preżenza tal-Mulej Ġesu fl-Ewkaristija, anki dawk li qegħdin isegwu minn djarhom niftakru li m'hemmx post illi mhux milħuq mill-imħabba ta' Alla. U irresqu dit-talba flimkien. Mulej Ġesu, inti trid tammar fostna, Alla ta' mħabba u slim. Aħna nirringrazzjawk u nadurawk. Inġejt fid-dinja biex tħabbar il-paċi u taqqat il-ġnus. Twaqqa l-ħitan li jifirduhom u l-mibeda ta' bejniethom. Għamel minna ħaddiema tal-paċi. Għatina l-qawwa biex b'ġenerożità dejjem nagħmlu l-parti tagħna biex ikollna l-imħabba u l-ġustizzja. Sabiex hekk nibdew dinja aħjar fejn issaltan il-paċi tiegħek. Għamel li ma nibqgħux passivi quddiem il-ħażen u l-inġustizzji li naraw. Għamilna umli u kuraġjużi, koerenti u attivi biex nirbħu l-ħażen bit-tajjeb u bl-imħabba. Żomm il-bot mill-popli kollha, id-batija tal-gwerra u l-ġuħ. U għati lilna u lill-bnedmin kollha islim li d-dinja ma tistax tagħti. Għax tassew, indi biss islim tagħna, għax bil-mewt tiegħek fuq is-salib int qritt kull inġustizzja u erġajt ħabbibt lill-bnedmin ma' Alla. Qari mill-ittra ta' San Pawl lill-Efesin. Ftakru li f'dak iż-żmien kontu mingħajr Kristu, kontu barra miċ-ċittadinanza ta' Iżrael, barranin għal patt tal-weda, kontu bla tama u bla Alla fid-dinja. Imma issa fi Kristu Ġesu, intom li darba kontu l-bot, issa tqarribtu bis-saħħa tad-dem ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej, nroddu ħajr lill-Alla. Kristu u islim tagħna. U li minna tnejn għamel poplu wieħed, billi ġarra fil-ħajt li kien jifridna il-mibeda ta' bejnietna. U ħassar bis-sagrifiċċju ta' ġismu il-liġi bil-kmandamenti u l-preċetti tagħha. Mit-tnejn ridbek joħloq bih innifsu bniedem wieħed, il-bniedem il-ġdid, billi jagħmilhom paċi it-tnejn bejniethom u jħabbibhom it-tnejn ma' Alla f'ġisem wieħed permezz tas-salib li bih eret il-mibeda ta' bejniethom. Imbagħad ġie jħabbar is-slim. Slim lilkom li kontu fil-bot. Slim lil dawk li kienu fil-qrib. Permezz tiegħu it-tnejn li aħna għandna bi spiritu wieħed idħul għand il-Missier. Għalhekk ma tkomx aktar barranin u frustieri,
imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u n-nies tad-dar ta' Alla. Mibnija l-koll fuq is-sisin tal-apostli u tal-profeti, fejn Kristu hu l-ġebla tax-xewka. Fih il-bini kollu jintrabat sewwa, jitla f'tempju qaddis fil-mulej. Fih intom ukoll fl-Ispirtu timbnew flimkien f'dar fejn jammar Alla. Wara kull strofa tas-salm se nwieġbu flimkien, ħenjin dawk li jġibu l-paċi huma jissejħu uliet Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi huma jissejħu uliet Alla. Ħanisma' xi jgħid Alla, il-mulej is-slim xandar. Ripi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fartna flimkien. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi huma jissejħu uliet Alla. It-tjieba u l-fedeltà jiltoqgħu, il-ġustizzja u s-siliem jitbewsu. Il-fedeltà mill-art timbet, il-ġustizzja mis-sema tixref flimkien. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi huma jissejħu uliet Alla. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u artna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-siliem fuq il-passi tiegħu. Flimkien ħenjin dawk li jġibu l-paċi huma jissejħu uliet Alla. Il-problema tal-paċi flimkien ma' dik tal-ħobżna ta' kuljum hi waħda mill-ikbar żewġ problemi tad-dinja flimkien mal-gwerra u l-ġuħ. Il-ġuħ iwassal għal-mewt u f'xi nħawi tad-dinja tiġri tant ta' spiss li nofsi trabi jmutu qabel 3 snin. Imma anki l-gwerra u fuq kollox il-gwerra moderna twassal għal-qerda tal-ħajja umana. Il-ġuħ xi drabi jittebendi minn kawżi naturali, nixfa, diżastri naturali u oħrajn. Imma l-gwerra tiġi mill-bniedem. Il-bniedem għandu jiddedika l-enerġija tiegħu biex jaħdem għal paċi. M'hemmx missjoni ikbar minn din. Il-paċi mhix nuqqas ta' gwerra, imma għaqda fir-ruħ u fil-qalb. Namlu tagħna f'dan il-mument it-talba magħrufa bħala t-talba ta' San Franġisk. Mulej għamilni strument tal-paċi tiegħek. Fejn hemm il-mibeda ħallini nħeġġeġ l-imħabba. Fejn hemm il-ħtija ħallini nferrex il-maħfra. Fejn hemm id-dubju ħallini ndaħħal il-fidi. Fejn hemm il-qtieħ il-qalb ħallini nqawwi t-tama. Fejn hemm id-dlam ħallini nkebbes id-dawl. Fejn hemm in-niket ħallini nxerret il-ferħ. La tħallix li iżjed infittex li nkun infarraġ milli nfarraġ jien. La tħallix li iżjed jifhimni ħaddieħor milli nifhem lil ħaddieħor jien. Li iżjed inkun maħbub milli nħobb jien. Għaliex meta nagħtu aħna naqilgħu. Meta naħfru aħna nkunu maħfura, meta mmutu inqumu għal ħajja ta' dejjem. Ġesu la titlaqnix, naf li jien ma jistħoqlix, illi tiġi għandi inti llum, iżda jitkellma u ruħi tfiq u tqum, lilek għajnejjina lest biex nirċevik u nservik. Fiskit u l-ġabra u mulej dan jien irrid illi ngħix kif inti trid
ħobs tas-semani koljien illum biex fil-grazzja nikber ta' kuljum ta' ġbijat jiena nilmah lilek sħiħ natik ġieħ fiskit u ġabra demmek tajtni bħala xorb biex nitqaddes u inħobb Ġesu twajjeb pelikan qaddis naddaf ruħi b'demmek il-għażiż tin il-ħajja u saffini minn kull dnub wisq maħbub fiskit u ġabra Mulej Alla fik nistken fik nittama għax int ten Ija fija f'dan il-ħin qaddis sabiex narfek bħala l-kbir qassis Ija fija u ix miegħi ta' kuljum kemm indum fiskit u ġabra Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Qatt jiġri li fl-aħħar jiem l-għolja tad-dar tal-mulej tola l fuq mill-qċaċet tal-muntanji u tintrefa l fuq mill-għoljiet. Leja qatt jiġru l-ġnus kollha. Kotra ta' popli qatt jiġu jgħidu ħalli mmorru nitilgħu fuq il-għolja tal-mulej lejn id-dar ta' Alla ta' Ġakob biex jallimna triqatu u nimxu fil-modijiet tiegħu. Għax minn Sion joħroġ it-talim u l-kelma tal-mulej minn Ġerusalem. Il-mulej jagħmel il-ħaq bejn il-ġnus u jaqta' s-sentenza bejn ħafna popli. U huma jibdlu x-xwabel tagħhom f'sikek tal-moħriet, il-lanezz tagħhom f'imnieġel. Ebda ġens ma jerfa' x-xabla kontra ġens ieħor u s-sena tal-gwerra ma jitalmuhiex iktar. Ejja dar Ġakob ħalli nimxu fid-dawl tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Mulej Alla taslim inti ħlaqt lill-bnedmin frott it-tjieba tiegħek u rid li jsiru parti mill-familja tiegħek. Aħna nberkuk, nirringrazzjawk għax bat lil Ġesu li ben maħbub tiegħek u għamiltu għalina għajn ta' salvazzjoni, il-bidu ta' kull paċi, ir-rabta ta' kull għaqda bejn l-aħwa. Aħna nirringrazzjawk għax xewqat il-ħidma li l-ispirtu tiegħek ta' paċi għanqal fid-dinja. Biex minn flok il-mibeda jkollna l-imħabba, flok il-biża, il-fiduċja, flok l-indifferenza, is-solidarjetà. Iftħinna qalbna għal bżonnijiet tal-aħwa, sabiex inkunu tassew bennejja ta' paċi. Ftakar mulej fl-imġarbin kollha. Dawk li jbatu u jmutu għal dinja fejn il-bnedmin huma aħwa. Għamel il-bnedmin ta' kull razza u l-sien jilqgħu s-saltna tiegħek ta' ġustizzja, ta' paċi u ta' mħabba, sabiex id-dinja kollha tara il-glorja tiegħek. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Ġara li meta kienu hemm, Marija għal-ilha żmien biex teħles u wildet l-ewwel iben tagħha, fisqitu u medditu f'maxtura
għax ma kienx hemm posta lihom fil-lukanda. F'dawk l-inħawi kien hemm xi rajja fir-raba' qassa mal-merħla tagħhom bil-lejl. U darilhom anġlu tal-mulej. Il-glorja tal-mulej iddit madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu qalilhom tibżux għax araw qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li se jkun għall-poplu kollu. Illum fil-belt ta' David twildilkom Salvatur li hu l-Messija il-mulej. U bħala sinjal ikolkom dan. Issibu tarbija mfisqija u mimduda f'maxtura. F'daqqa waħda naqdu mal-anġli għad kbir tal-tajja tas-sema. Ifaħru lill-Alla u jgħidu glorja lill-Alla fl-ola tas-smewiet u slim fl-art lill-bnedmin li joġbu lilu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ejjew f'dal-mument nesqu lejn Ġesu, il-prinċep tas-slim permezz tal-litanija tal-paċi. Nitolbu lill-Alla biex jagħti l-paċi lid-dinja u b'mod speċjali lill-Afganistan. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Biex inħobbu lil xulxin. Isma'na nitolbuk mulej. Biex nifmu lil ħaddieħor. Isma'na nitolbuk mulej. Biex ngħaddru lil batut. Isma'na nitolbuk mulej. Biex naħfru lill-edewwa. Isma'na nitolbuk mulej. Biex nafdaw lil ta' madwarna. Isma'na nitolbuk mulej. Biex tikber l-għaqda fil-familji. Isma'na nitolbuk mulej. Biex nitalmu u nċedu lil xulxin. Isma'na nitolbuk mulej. Biex nemnu li aħna l-kol aħwa. Isma'na nitolbuk mulej. Biex nemnu li inti nsaf l-oħrajn. Isma'na nitolbuk mulej. Mill-mibeda ta' bej l-aħwa. Eħlisna nitolbuk mulej. Mill-lejra u s-supervja. Eħlisna nitolbuk mulej. Mill-materjalizmu u r-reba għal-flus. Eħlisna nitolbuk mulej. Mill-fanatizmu u l-passjonijiet. Eħlisna nitolbuk mulej. Mill-klimibes u l-sini nigges. Eħlisna nitolbuk mulej. Mill-biżat minn xulxin u kull xorta ta' violenza. Eħlisna nitolbuk mulej. Mill-qtih il-qalb. Eħlisna nitolbuk mulej. Minn nuqqas ta' fidi fik. Eħlisna nitolbuk mulej. Għal-Knisja tiegħek għajn ta' għaqda. Isma'na nitolbuk mulej. Għal-kull min jaħdem għal-paċi. Isma'na nitolbuk mulej. Għal-kull min ibati biex iħobb. Isma'na nitolbuk mulej. Għal-vittmi tal-mibeda u tal-vjolenza. Isma'na nitolbuk mulej. Għal-mexxejja ta' pajjiżna. Isma'na nitolbuk mulej. Għall-għaqda u l-paċi fid-dinja. Isma'na nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħidnu bitta d-dinja. Hen għalina. Ħaruftalla li tneħħidnu bitta d-dinja. Hen għalina. Ħaruftalla li tneħħidnu bitta d-dinja. Atina il-paċi. Nitolbu. U Alla, int li ħlaqtna l-kol u lidek biex ngħixu fis-slim u l-għaqda tal-aħwa, ħares lejn id-dinja tagħna. L-interċessjoni ta' Marija Omna għatina l-forza biex inħobbu lil xulxin. Naħfru lil min jagħmlilna l-ħsara u naħdmu għal paċi vera li jint biss taftatina bi Kristu Sidna. Amen. Fejn issib l-imħabba u l-għozza l-Alla wkoll issib. Miġburin il-kol fl-imħabba f'Ġesu Sidna. Lubna bih jimtlew bilena frotti l-għaqda. Jekk tassew inħobbu l-Alla nibżgħu minnu u min qalbna nħobbu l-aħwa ordni tiegħu. Fejn issib l-imħabba u l-għoża l-Alla wkoll issib. Bħalma l-koll flimkien inġbarna f'ġemgħa waħda, hekk inkunu wkoll fil-fema rabta sħiħa. Minna nbedu kull ma jista' jġib il-firda, ħalli jammar dejjem fostna Kristu Sidna. Fejn issib l-imħabba u l-għoża
l-Alla wkoll issib. Jibqa' seddaq l-aqda tagħna Kristu Sidna, sama niġu ngawdu l-wiċċek ġewwa l-ġenna, hemm ikun mitmum għal kollox lena tagħna, biku fik inkunu falla ħaġa waħda. Amen. Għal min qiegħed isegwina online, aħna grupp ta' nirrappreżentaw is-Sorita tal-Karità ta' Santa Giovanna Antida flimkien ma' rappreżentanza tal St. John Antide College, il-primarja St. John Antide il-Gudja u sekondarja l-Immaculate Conception ħal-Tarxin, flimkien ma' l-istudenti, l-ġenituri u l-allima u l-administrations ta' żewġ skejjel. Edina qudiemek Alla missier ta' kulħadd, Iben u Ħuna Ġesu, u qawwa ta' mħabba Spiritu Santu, biex inwasslulek il-karba tal-poplu Afgan. Int taf iktar minna minn xi x'inhuma għaddejjin u dak li għandhom bżonn. Ejnhom u eħlishom.
Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu meta spiċċa jgħid lin-nies kull ma kellu jgħidilhom, daħal Kafarnaum. U jkun hemm ċenturjun li kellu għaddej għażiż ħafna għalih li kien marid u wasal fl-aħħar. Iċ-ċenturjun sama b'Ġesu u batlu xi wħud mix-xjuħ tal-Lut biex jitolbuh jiġi jfejjaqlu l-għaddej. Dawk marru quddiem Ġesu u bdew jitolbuh b'ħerqa kbira u jgħidulu jixraqlu li tagħmillu dan għax hu joss il-ġens tagħna u kien hu li bnielna s-sinagoga. Ġesu mar magħhom u ma kienx il-bogħod wisq mid-dar meta ċ-ċenturjun bagħad jgħidlu ma' xi ħbieb: Sinjur, toqgħodx tinqala għax jien ma jistħoqlix li int tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Għalhekk ħassejt li anqas kien jistħoqli niġi insibek jiena stess. Imma int ordna b'kelma u l-għaddej tiegħi jfieq. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor u jiena stess għandi soldati taħt il-kmand tiegħi li l-wieħed ngħidlu mur u jmur, li l-oħor ngħidlu ejja u jiġi, u li l-għaddej ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb bih meta sama dan, dar lejn in-nies li kienu mixja warajh u qalilhom: ngħidilkom li anqas f'Iżrael ma sibt fidi bħal din. Meta mbagħad dawk li kienu mibgħuta reġgħu lura d-dar, sabu il-għaddej qawwi u sħiħ. Il-kelma tal-Mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Missier Qaddis, aħna wkoll nemmnu li inti għandek is-seta fuq kollox u fuq kulħadd, imma kattar fina l-fidi. Bl-istess fidi ta' dan iċ-ċenturjun, aħna wkoll nitolbuk tfejja l-ġrieħi ta' dawn ħutna. Uħud barra minn pajjiżhom mitlufin, imbeżżajn, fil-bżonn. U dawk li qegħdin farthom imma xorta mhux kuntenti, imbeżżajn u miċħuda mid-drittijiet umani. Isma' Missier Qaddis din il-karba u idħol għalihom int.
Xhieda ta' Soru tal-Karità li kienet fl-Afganistan. Sister Shenaz qatt ma jista' tinsa l-ġranet ta' stennija f'Kabul, okkupata mit-Talibani, biex forsi tingħatalhom l-okkażjoni biex jitilqu mill-pajjiż. Din is-soru kienet hemm f'isem is-Sorijiet tal-Karità, taħdem mal-Assoċjazzjoni Pro Bambini di Kabul. Hi waslet l-Italja b'wieħed mill-aħħar titjiriet u għada taħt xokk. Ukoll issa li qiegħda hawn qawwija u sħiħa, kull darba li nisma' min iħabbat li mal-bib jew nisma' xi ħoss barra, dritt naħseb li ġie xi ħadd biex joħodni. Dak iż-żmien meta Sister Shenaz u 4 missjonarji tal-Karità kienu marru joqogħdu flimkien ma' 14 tifel u tifla bi bżonnijiet speċjali li kienu jieħdu ħsieb, kien żmien qiebes ħafna. L-ebda aġenzija ma ridet tieħu responsabbiltà li twassalna l-airport għax kien perikolus ħafna. Kemm il-darba kienu jittamawna, imma mbagħad fl-aħħar minuta kienu jċemplunna li ma kienx possibbli niċelqu għax kien perikolus. Sa frattant kulħadd, kemm aħna reliġjużi u kemm in-nies ta' Kabul, konna qed ngħixu fil-biża' tat-Talibani. Għandna ġew iħabbtu l-bib berra. Aħna nħbejna, anke jekk konna nafu li jekk jisfrundaw il-bib ħadd ma kien jeħlisna, imma wara ftit minuti telqu. Sister Shenaz tistqar, kelli ħafna opportunitajiet biex naħrab waħdi. Imma kif ukoll seta' jagħmel ukoll ir-responsabbli tal-Knisja Kattolika Dun Giovanni Scalese. Imma dejjem irrifjutajna għax ma ridniex nitilqu mingħajr il-membri l-oħra tal-komunità u t-tfal li kienu jiddependu għal kollox minna. Kont naħseb, immutu flimkien bħala martri jew insalvaw flimkien. Fl-aħħar Don Giovanni rċieva telefonata u qalulu biex inkunu lesti għal dik il-lejla stess. Lejn id-9:30 ġiet coach quddiem id-dar tagħna u magħha kien hemm karozza tal-pulizija u Alberto Cairo tas-Salib l-Aħmar. Ħriġna barra f'dlam ċappa u tlaqna lejn l-airport. Aħna konna kollha ansjużi tul il-vjaġġ kollu. Fit-triq nies li jittamaw li jkollhom ċans jitilqu wkoll. It-Talibani kienu qed jisparaw fl-ajru. Imbagħad bullet laqat persuna li waqgħet fl-art, propju quddiem il-coach tagħna. Meta wasanna fejn il-gate prinċipali, għaddejna check-in kollu tal-fundamentalisti u bekk konna salvi. Wara sirna nafu li fil-karozza tal-pulizija li kellna magħna kien fiha Talibani li issa għandhom kollox f'idejhom. Issa li qegħdin qawwijin u sħaħ l-Italja, xorta moħħni f'dawk li ħallejna warajna. Tant familji u tfal, ħafna tfajliet li jitolbuni ngħinhom u tant ġenituri li jibżgħu għal uliedhom li t-Talibani jiġu jaħduhomlhom biex jagħmluhom ġellieda. Fil-waqt li huma jixtiequ jmorru l-iskola u jibnu futur sabiħ. Nafdaw dawn in-nies kollha lil Mulej. Spirtu Qaddis, m'hemmx wisq xi nżidu ma' dak li ġast qarrejna. Nafdaw l-istorja u n-nies li jagħmlu l-istorja f'idejk. Nebbaħ, qawwi l-qlub, tina t-tama u nafdaw kollox f'idejk.
Eżis Huti, ninsab imnikket minħabba l-attakki terroristiċi ta' dawn l-aħħar ġranet fl-Afganistan. Fil-waqt li nikkundanna bil-qawwa dan l-atti ta' violenza, nitlob għal-mejtin, għal-feruti u għal-familjari tagħhom. Nitlob lil Mulej jikkonverti qlub ta' dawn it-terroristiċi u biex jeħilsu lid-dinja mill-mibeda u mill-ġenn, omiċida li jabbuża l-isem Alla biex jiżra l-mewt. Naqqat il-ħsieb tiegħi ma' dan ġenerali u l-umanimu minħabba sitwazzjoni fl-Afganistan. Nestedinkom jitolbu miegħi lill-Alla tal-paċi sabiex jieqaf id-damdin tal-art u jinsabu s-soluzzjonijiet madwar il-mejda tad dialogu. Hekk biss il-popolazzjoni minfluġa ta' dak il-pajjiż, irġiel, nisa, anzjani u tfal, tkun tista' terġa' lura lejn darha tgħix fil-paċi u fis-sigurtà tar-rispett reċiproku sħiħ. Talba għat-Talibani. Lord, even when it doesn't make sense to our earthly selves, you call us to pray for those who persecute. We lift up the Taliban to you today. We pray that your Holy Spirit would work in them and soften their hearts. Only you truly know their hearts, Lord. Just as you created us, help us to remember that they are your creation as well, and you love them deeply. Help us to desire the restoration of their hearts and welcome them with open hearts in the family of Christ when their hearts are changed. You alone can work in their hearts and minds, and we pray that through this process we see a transformation and revival. Let us continue to lift them up to you in love, knowing that you come to save each and every one of us.
You have heard it, that it was said, love your neighbor and hate your enemy. But I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you. We know that ultimately God is sovereign over all things. No matter what wars are being waged, won or lost here on earth, God will have the victory in the end. It's so hard for us to see this reality while we live through fearful and uncertain events. But by turning our eyes to God and lifting up our fears and desire to Him, we can truly know that He is in control. Amen. Biex nagħlqu din l-adorazzjoni, nagħmlu mument ta' skiet, inħarsu lejn Ġesu u nitolbuh bil-ħerqa. Mulej tina l-fejqan, ħat il-fejqan lill-poplu Afgan, imma mhux huma biss għandhom bżonn il-fejqan. Aħna l-koll ukoll hawn preżenti għal dan il-mument ta' talb, kemm preżenti fiżikament u kemm online. Tina l-fejqan mulej biex inkunu tassew skont ix-xbija ta' ibnek Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej berikna, jħarisna minn kull deni, jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Tore the night apart and rip the silent skies in half. Your glory breaking through the dark. And here our worlds collide, divinity and man confined. This great design drawn out for me. Emmanuel, God with us. Emmanuel, hallelujah. You hold the ends of time, you placed yourself here into mine. My life is now forever changed.
our silence, heaven whispered out in our darkness. Glory pierced the night. We were broken, but now we're lifted up. King of heaven, God is here with us. Hallelujah. Angels cry aloud, singing holy. All the praise resound. King of heaven, on the earth be found. King of heaven, on the earth be Emmanuel, God with us. Emmanuel, hallelujah. Emmanuel, God with us. Emmanuel, hallelujah. My heart as storm clouds raging deep within. The Prince of Peace came bursting through the wind. The violent sky held its breath, and in your light I found rest. Tearing through the night, riding on the storm, staring down the fire. My eyes found yours, shining like the sun, striding through my fear. The Prince of Peace met me there. You heard my prayer. Hope like the sunlight piercing through the dark. The Prince of Peace came, broke into my heart. The violent cross, the empty grave, and in your light I found grace. Tearing through the night, riding on the storm, staring down the fire. My eyes found yours, shining like the sun, striding through my fear. The Prince of Peace met me there.
I know that you are God. Oh, fear no evil, for I know you. I hear you.
this great sacrament we hail. Over ancient forms departing, newer rites of grace prevail. Faithful effects supplying where the feeble senses fail. To the everlasting Father and the Son who reigns on high, with the Spirit blessed proceeding forth from each eternally, be salvation, honor, blessing, might and endless majesty. Jesus, Lamb of God, saving love for all, Lord of heaven and earth, Father's love for all, I bow to you. Jesus, Lamb of God, saving love for all, Lord of heaven and earth, I bow to you, bow to you, I bow to you.
Aziz Ġesu, inti hawn u aħna fik. Ġejna hawn mulej Ġesu biex flimkien nitolbu għal kull persuna, għal kull ħlejqa li taħammar ġewwa l-pajjiż tal-Afganistan biex tkun fil-paċi miegħek mal-proxmu tagħha. Ejjew flimkien narfu l-preżenza, nkomplu narfu l-preżenza ta' Ġesu fl-Eukaristija, kull wieħed waħda minna. Kemm aħna li ġejjin mill-team tal-Spiritual Development in Schools, Father Ruben Gawċi flimkien ma' Silvana u Kathleen. Jekk naqdu magħkom li qegħdin tarawna, li qegħdin titolbu għad din il-kawża tant importanti. Nagħmlu din il-preżenza, nagħmlu dan l-att ta' preżenza. Ekku kif issa wkoll huwa nofsinhar, ejjew flimkien insellmu l-mulej bit-talba tal-Angelus. L-Anġlu Talla ħabbar lil Marija. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Awni l-qaddejja tal-mulej. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U l-iben Talla sar bniedem. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Itlob għalina qaddisa u Malla, nitolbu, xerret mulej fi qlubna l-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu arafna li Kristu ibnek sar bniedem, bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu għas-sebħ tal-qawmin, bi Kristu Sidna. Inti s-Sultan tal-paċi tagħna. Issa se naqraw is-silta mill-Evanġelu meta l-Anġlu Gabriel wassilna l-aħbar ta' ferħ dwar it-twelid ta' Ġesu, sit il-paċi. Ejjew nisimgħuha fil-waqt inħalluha tinżel fina u nitolbu biex issaltan il-paċi f'qalb kull wieħed minna. Mill-Evanġelju skont San Luqa. Imbagħad fis-sitt xahar Alla bagħat l-Anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija jisimha Nazaret. Għandi xebba Marsa ma' raġel jismu Ġuzeppi mid-dar ta' David. Di xebba kien jisimha Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha: Slima lik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Hi tħawdet ħafna għal dan il-kliem u li taħseb bejna u bejn ruħha x'setet qatt tfisser din it-tislima.
L-Anġlu Gabriel qalilha: Tibżax Marija, għax inti sibt grazzja qoddim Alla. Ara inti se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u semmih Ġesu. U jkun kbir jkun jissejjaħ bin l-oli. Il-muli Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jisaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-Anġelu: Kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Wieġeb l-Anġelu qalilha: L-Ispiritu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwieled minnek ikun qaddis u jkun jissejjaħ bin Alla. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. F'dal ħin ta' skiet jekk jew nistiednu l-Ġesu jkompli iġeddet il-paċi tiegħu fina. Inkomplu nfaħruk u nadurawk mulej Ġesu billi flimkien inkantaw Let There Be Love. Let there be love shared among us. Let there be love in our eyes. May now your love sweep this nation. Cause us, O Lord, to arise. Give us a fresh understanding of brotherly love that is real. Let there be love shared among us. Let there be love. Let there be peace shared among us. Let there be peace in our eyes. May now your peace sweep this nation. Cause us, O Lord, to arise. Give us a fresh understanding of brotherly peace that is real. Let there be peace shared among us. Let there be peace. F'dan il-moment ser nirriflettu dwar ġnien il-paċi. Ser naħsbu fid-drabi ta' meta aħna stess nesperjenzaw il-paċi u ta' dan ngħidu grazzi lill-Alla. Ser naħsbu wkoll f'persuni li huma nieqsa mill-paċi u ser nitolbu għalihom partikolarment kull persuna li tgħix fl-Afganistan. Xi drabi fil-ħajja tagħna napprezzaw il-paċi meta nkunu neqsin minnha. Aħna mhux dejjem nkunu fil-paċi. Jista' jkun minħabba xi diffikultà mal-ħbieb jew fil-familja, minħabba xi ħaġa li tkun qed tinkwetana ġewwa fina,
jew dwar xi ħaġa li tkun qed tiġri madwarna jew fid-dinja. B'dan kollu nistgħu nħossuna konfużi, mifxulin u imdejqin. Nistaqsi li l-nifsi, jien meta nħossni fil-paċi? Fejn inħossni fil-paċi? Kif nista' insib il-paċi? Kif aħna miġburin quddiemek mulej Ġesu, nirringrazzjawk ta' tant esperjenzi ta' paċi li ħassejna ġewwa fina. Ejjew niftakru wkoll fil-ħafna persuni li huma nieqsa mill-paċi ta' Ġesu f'qalbhom. Nitolbu għalihom kif ukoll għan-nies fl-Afganistan u f'diversi pajjiżi oħra biex jkollhom il-paċi bejniethom u ma' xulxin. Nitolbu. You, my people. I have carved you on the palm of my hand. I will never forget you. I will not leave you orphans. I will never forget my own. Does a mother forget her baby, or a woman the child within her womb? Yet even if these forget, yes, even if these forget, I will never forget my own.
Inkomplu nresqu t-talb tagħna permezz tal-ispazju ta' talb bl-isem Sptar f'Kamp tal-Battalja. Mulej Ġesu, kemm jiddispjaċina meta fuq it-televiżjoni naraw tant persuni midruba waqt li f'pajjiżhom ikun hemm il-ġlied u l-isparar tal-gwerra. Jista' jkun ukoll li nisimgħu lin-nannit tagħna jirrakkuntaw id-batija li għaddew minnha fi żmien il-gwerra f'Malta stess. Mulej Ġesu, inti it-tabib tagħna, imma tajtna l-missjoni biex aħna wkoll inwasslu il-fejqan tiegħek. Lilek li inaqat magħna bil-mezzi soċjali, immaġina ftit lilek innifsek bħala tabib jew infermiera taħdem ġo sptar f'kamp tal-battalja fi żmien il-gwerra. Iddewwi kemm jista' jkun malajr lil ħafna persuni li sfaw mill-quta. Aħseb ftit kif bħala tabib jew infermier tista' tkun ta' għajnuna u forsi wkoll mezz ta' fejqan għal ħaddieħor inti llum fil-ħajja tiegħek ta' kuljum. Aħna wkoll imsejħin biex ngħadru, ngħinu u fejn nistgħu infejqu l-qlub midruba. Ġib qudiem għajnejk dawk il-persuni li inti tista' taddilhom il-fejqan ta' Ġesu. Nistedinkom biex nagħmlu idejna fuq qalbna u nippruvaw inħossu tħabbat. Tista' wkoll tagħmilha fuq il-pols, tagħmel idejk fuq il-pols. U kompli jaħseb f'dawk il-persuni li qalbhom muġuha.
nġibu qudiem għajnejna wkoll il-persuni fl-Afganistan xxukjati, midruba, imweġġa, imċaħda. Ejjew nippreżentaw il-poplu fl-Afganistan, in-nies li inti taf li ġibt qudiem għajnejk, ippreżentahom lil Ġesu. Il-qaħħom lej Ġesu. Inti li għandek għajnejn tant sensittivi u qalb ħelwa u umli li taraf fejn huma bżonnijiet tagħna. Ilqa' malejl daw il-persuni li ġibdna qudiem għajnejna, ħsibna fihom. U li jkompli provdilhom persuni li waslu l-preżenza tiegħek, l-imħabba tiegħek. Ejja għattu ftitħin fis-silenzju. Nkunu mistrieħa fil-preżenza tal-Mulej.
xemx, jekk kitat ma żied fil-baħar blu, jekk lanqas bissaf xi fisser dal-klim kif tista' tgħid min. Jekk qatt ma ħassejt il-fer tal-mulej, jekk qatt ma ħabbejt lill-Alla l-feddej, intefa' f'riġlej u għaraf minu, u hekk tkun sib lil Ġesu. U Ġesu għadu fid-dinja, għalkemm ħafna snin għaddew, għax dan Alla huwa mħabba lilu ħafna nies ħabbew. Ġesu Alla tiegħi għatini dejk, kun inti d-daw tiegħi fi żmien li ġej, titla' li xwadi sa żomm li ħdejk, Ġesu ħanin mulej. Jekk qatt ma ħassejt il-fer tal-mulej, jekk qatt ma ħabbejt lill-Alla l-feddej, intefa' f'riġlej u għaraf minu, u hekk tkun sib lil Ġesu. U Ġesu għadu fid-dinja, għalkemm ħafna snin għaddew, għax dan Alla huwa mħabba lilu ħafna nies ħabbew. Inkomplu nresqu t-talb tagħna permezz ta' spazju ta' talb jismu Nitolbu għad-dinja. Jekk inħarsu ftit lejn il-mappa tad-dinja, żgur se jiġuna f'moħħna ħbieb jew familjari li jgħixu barra minn xtutna. U meta nisimgħu b'aħbar mhux tant sabiħa dwar il-pajjiżi li jkunu qed jgħixu fihom, bħal meta djarhom tiġġarraf bl-arar wara maltempata li tkun għamlet, jew b'xi terremot, qalbna tingħafas u nitniktu għalihom. Imma mhux biss, nisimgħu wkoll b'tant nies f'pajjiżi diversi li jkunu vittmi ta' attakki terroristiċi, vittmi ta' persekuzzjoni, jew vittmi ta' kull tip ta' abbuż. Ejjew kull wieħed waħda minna naħsbu f'pajjiż madwar id-dinja, fosthom l-Indja, il-Pakistan u l-Afganistan, u nresqu it-talb tagħna lill-Mulej Ġesu. Inresqulek Mulej l-individwi konċernati biex jisibu l-paċi fost dan il-frakass u t-torment.
proċess sabiħ li juri li qed nitolbu huwa li npoġġu jdejna flimkien. Il-Papa Franċisku urina kif nistgħu nitolbu permezz ta' swaba ta' jdejna. Waqt li nħarsu lejn subajna l-kbir, ejjew nitolbu għal paċi fil-familja tagħna, fil-familji ta' kull pajjiż. Mod speċjali għal familja għal paċi fil-familji ġewwa l-Afganistan. Nitolbu. Waqt li nħarsu lejn il-werrej, nitolbuk mulejajna tlieta, parti mit-tim tal-Spiritual Developmental Schools. Għall-edukaturi f'Malta u madwar id-dinja speċjalment fl-Afganistan, fejn l-edukazzjoni hija medda bil-fundamentalizmu, nuqqas ta' sigurtà u gwerra. Nitolbu. Waqt li nħarsu lejn il-fustani, ejjew nitolbu għal mexxejja tal-pajjiżi u ta' kumpaniji internazzjonali biex dejjem imexxu b'ġustizzja u paċi. Nitolbu wkoll għal mexxejja tal-iskejjel biex huma wkoll imexxu baqda sħiħa mal-edukaturi, mal-ġenituri u mal-istudenti biex bekk fl-iskejjel dejjem ikun hemm sens ta' armonija u paċi. Nitolbu. Waqt li nħarsu lejn is-seba' tan-nofs, ejjew niftakru fil-morda ġewwa l-isptarijiet, mod partikolari f'dawk li qed ikunu kkurati kaġun ta' ġlied, sparar u bombi. Nitolbu wkoll għall-foqra mxerdin fil-pajjiżi kollha tad-dinja. Nitolbu. Waqt li nħarsu lejn is-seba' żgħir, ejjew kull wieħed u waħda minna nitolbu l-ħtiġijiet personali tagħna. Nitolbu.
nitolbu b'mod speċjali biex narfuk li inti tgħix ġo fina u li qed tmexxina f'kull mument tal-ħajja tagħna. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex hekk bħalissa din il-ħaġa ma nifhmux biżejjed jew maħniex konxji tagħha, insibu persuni li jgħinuna niskopru li Ġesu diġà jinsab fil-qalb tiegħek u tiegħek. U biss ikun dak li jimnini bil-paċi u li xejn u ħadd ma jista' jtellifli jew joħodli. Inkomplu nitolbu permezz tal-ispazju ta' talb bl-isem Ħabel ta' Tama. F'dan il-mument nippreżentawlek fidi mulej l-oqidi fil-ħajja tagħna. Oqidi tal-biżat tagħna, tal-inkwiet tagħna u tal-ansjetà tagħna. Nistednukom lilkom li maqudin magħna bħalissa sabiex inġibu quddiem għajnejna il-ħafna oqidi li qed jħoss bħalissa il-poplu Afgan. L-oqda ta' tant ommijiet li bafsa ta' qalb kbira rajnihom jitfawlu lidhom minn fuq il-barbed wire bit-tama li jirnexxilhom jisibu ħajja aħjar f'pajjiż ieħor. L-oqda tal-biża fil-bniet, tfajliet u nisa li jerġgħu jispiċċaw miċħuda minn tant drittijiet li aħna nieħdu for granted f'pajjiżna bħad dritt tal-edukazzjoni. Ejjew nitolbu biex hekk kif qegħdin inħollu oqda mill-ħabel nafdaw lil Ġesu, is-Sultan tal-Paċi, u li permezz tiegħu jistgħu jinħallu l-oqidi tagħna u ta' kull persuna.
nirringrazzjawk Mulej Ġesu tal-li tajtan dal-ħin biex aħna inkomplu resqulek b'fidi b'bżonnijiet ta' dan il-poplu. Inti taf ħafna iktar minn dak li nistgħu nwaslu aħna. Ma grazzi Mulej tal-li tkompli tkebbes il-ħsieb tagħna, l-imħabba tagħna, il-motivazzjonijiet tagħna biex aħna ukoll ninterċedu għal dan il-poplu li għaddej minn tant diffikultà. Komplu nfaħruk u nirringrazzjawk tal-li konna parti minn din il-katina ta' talb ma' membri tal-Knisja, mal-Knisja tiegħek. Mambulla minn tant insara, bnedmin, għaqdiet, grazzi Mulej. Nirringrazzjawk u nfaħruk. Nkomplu nafdawk Mulej. Anke b'dan l-aħħar li ser nfaħruk permezz tiegħu. Grazzi Mulej u bijek lilna il-kull min qiegħed jipparteċipa, il-kull min qiegħed bit-talb, bis-sagrifiċċju interċedi għal persuni li għaddej mid-batija ġewwa l-Afganistan.
tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Fisem l-Azzjoni Kattolika Maltija, nilqakom għal dawn il-momenti ta' talb flimkien għal ħutna tal-Afganistan li għaddejjin minn dbatijiet kbar. Ilhom deċenji sħaħ ibatu għax ma jafux xem jistennihom fil-futur. U issa reġgħu sabu ruħhom f'abbiss ta' dlam li aħna lanqas biss nistgħu nimmaġinaw. Għalhekk nirringrazzjakom li qed tingħaqdu magħna biex kif talabna nagħmlu l-Papa Franġisku nitolbu għal dan il-pajjiż billi nintensifikaw it-talb tagħna, noffru sawm u penitenza u nitolbu lill-Alla għal ħnina u l-maħfra. Matul din is-sija se jkollna momenti ta' talb fiskiet, xi mużika fl-isfond u se nisimgħu qari mill-Bibja. Kif ukoll se noffru xi talbiet speċifiċi. It-talb tagħna qed noffruh l-ewwel nett għal persuni vulnerabbli li kellhom jaħarbu minn pajjiżhom l-Afganistan. Dawk li ħarbu minħabba biża' kbir, biża' ta' persekuzzjoni, ta' swat u taqtil u li jinsabu mitlufin u fid-dlam dwar se jiġri minnhom, mill-familji tagħhom li ħafna drabi ħallewhom warajhom u minn pajjiżhom. Fit-tieni parti tat-talb tagħna se niffukaw fuq dawk il-persuni li baqgħu fil-pajjiż iżda xorta telqu minn darhom u jinsabu spustati f'żoni oħra. Ukoll mitlufin u mgerfxin u ma baqalhom xejn. It-tielet parti tat-talb tagħna se tkun iddedikata għan-nisa u għaż-żgħażagħ biex ma titteħdilhomx id-dinjità tagħhom jew terġa' tingħatalhom lura u biex tfetx it-tama għal futur aħjar għalihom. Għalhekk nibdew bi ftit mużika filwaqt li nidħlu fl-ambjent tat-talb.
fl-ewwel parti it-talb tagħna qed nofruh l-ewwel nett għal persuni vulnerabbli li kellhom jaħarbu minn pajjiżhom l-Afganistan. Dawk li ħarbu minħabba biża' kbir, biża' ta' persekuzzjoni, ta' swat, ta' qtil, u li jinsabu mitlufin u fid-dlam dwar se jiġri minnhom. Il-bot mill-familji tagħhom li ħafna drabi ħallewhom warajhom. Dawn il-persuni telqu ta' fuqhom senduqhom. Ħafna minnhom għadhom mitlufin f'xi deżert qalb il-muntanji u m'għandhom xejn lanqas x'jieklu. Għalhekk ejja nitolbu għalihom b'mod partikolari f'dawn il-mumenti. Qari mill-ktieb tal-Lamentazzjonijiet, kapitlu 5. Ftakar Mulej xi ġralna, ħares u wara l-għajb tagħna. Wirtna għadda għalant l-istranġiri, djarna għalant il-barranin. Sfajna l-tima bla missier. Ommijietna sfaw bħal-romol. Il-mietna bil-flus nixorbu. Il-ħatab tagħna bil-flus jiġina. Bil-madmat foqna isuqna. Infnejna u mistrieħ m'għandniex. Lejn l-Eġittu middejna jdejna. U lejn l-Assirja biex bil-ħobs nixbow. Dimbu mis-sirijietna u ntemmu l-koll u tabbejna aħna biħżunithom. Il-sira jaħkmu fuqna. Min jeħlisna manna l-ħadd. Nissugraw ħajjitna biex niksbu ħobżna minħabba x-xabla fid-deżert. Ġildna jikwi bħal forn minħabba l-ħruq tal-ġuħ. Kasbrulna n-nisa f'Sion, ix-xebbit tagħna fi bliet Ġuda. Il-prinċpijiet għalquhom bidejhom u wiċċ ix-xjuħ ma tawħx il-ġieħ. Iż-żgħażagħ tabbew bil-mitħna. It-tfal jotru taħt il-ħatab. Ix-xjuħ ħallew il-bib tal-belt. Iż-żgħażagħ id-daq tal-korda.
Il-ferħ ta' qalbna ntemm. Is-sfin tagħna vistu nbidel. Il-kuruna waqgħet fuq rasna. Ja ħasra għalina għax nibna. Għalhekk imradna b'qalbna u għajnejna ddalmu. Għax il-għolja ta' Sijon ħerba. Ix-xakalli jiġġerrew fija. Imma int Mulej tibqa' dejjem. It-tron tiegħek minn żmien għal żmien. Għaliex sa tinsina għal dejjem? Tabbandunana għal dan it-tul ta' żmien. Reġġana Mulej lejk u nerġgħu lura. Ġeddilna jiemna bħal dari. Jaqgħu irmejtna għal kollox. Mhux biżżejjed adabt għalina. Il-kelma tal-Mulej. Salm 61. Isma' o Alla il-għajta tiegħi. Għati widen għat-talb tiegħi. Min truf l-art lilek insejjaħ meta nkun qalbi maqtuwa. Min hemm int tmexxini lejn il-fortizza fuq il-għolja. Għax int sirt kenna lija. Torri qawwi quddiem il-għadu. Mhux li kont ngħix f'amartek għal dejjem, nistken għas-satra ta' ġwenħajk. Għax int, o Alla, smajt il-weda tiegħi u tajtni l-wirt ta' min iqim lill-ismek. Lis-sultan kattarlu żmien ta' ħajtu. Ikunu snin ħajtu minn nisel għal nisel. Is-saltan quddiem Alla għal dejjem. Għamel li ħarsuh it-tiba u l-fedeltà. Hekk infaħħar ismek għal dejjem. Jien unrot kuljum il-wedid tiegħi.
Ngħidu issa xi talb. Nitolbu għar-reliġjużi li kellhom jitilqu mill-missjoni tagħhom fl-Afganistan għax hekk intalbu biex jagħmlu jew ġew imġela kontra qalbhom. Mulej urihom il-ħnina tiegħek u t-triq tiegħek. Nitolbu. Nitolbu għal ġenituri li minħabba t-tluq tagħhom minn pajjiżhom sfaw separati minn uliedhom. Nitolbuk mulej biex tfarraġhom u kemm jista' jkun malajr tgħinhom jerġgħu jingħaqdu flimkien. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għat-tfal li jinsabu mitlufin, il-bogħod mill-ġenituri u mill-familja. Ħu ħsiebhom int mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li huma vulnerabbli u li ma jistgħux jiddefendu ruhom u sfaw abbużati biex tkun int mulej il-faraġġ tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li jinsabu f'qagħda mwera qed ifittxu x'jieklu, qed ifittxu ftit kenn fejn jgħixu imqar temporanjament biex ma jaqtawx qalbhom u jsibu min jgħinhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk il-persuni li qed ikunu ta' faraġġ għal min qed jgħix il-faqar tas-sew biex jissaħħu fir-rieda tagħhom li jwiżnu lil batut. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu issa fiskiet.
Issa ngħaddu għat-tieni parti li fija se niftakru b'mod partikolari f'dawk il-persuni li baqgħu fil-pajjiż iżda xorta telqu minn darhom u jinsabu spustati f'żoni oħra, f'xi deżert jew qalb il-muntanji, ukoll mitlufin u mgerfxin u ma baqalhom xejn. Dawn ukoll jinsabu mitlufin. Dawn ukoll telqu ta' fuqhom senduqhom. Huma wkoll jinsabu l-bogħod mill-familji tagħhom li tilfuhom jew ħallewhom warajhom. Qari mill-ktieb tal-Lamentazzjonijiet, l-ewwel kapitlu. Kif inhi waħedha il-belt li kienet tiżed bin-nies saret bħal armla il-kbira fost il-ġnus, is-sitt fost l-bliet, il-ħaraġ ikollha tħallas, bil-lejl tibki biki tad-demm, dmuħa iġelben ma' ħaddejja, lil ħadd ma għandha jfarraġa minn fost l-eżes tagħha. Ħbieba ittradewa u sarula edewwa. Tela ġuda minħabba l-aks u l-jasaribes jammar fost il-ġnus bla ma jsib mistrieħ. Dawk kollha li ġrew warajh laħquh meta kien fil-hemm. It-toroq ta' Sion jibku. Għal festi ħadd ma għadu jmur. Biba kollha ħerba. Il-qassisin jitnedu. Ix-xebbit tagħha mnikta. U hi marra fl-imrar. Dawk li ħaqruha marru minn fuq. Stanew l-edewwa tagħha. Il-mulejja kkissa minħabba l-kotra ta' dnubieta. It-tfal tagħha marru fil-jasar, misjuqa mill-ladu tagħhom. U qeb minn fuq bint Sion ġmiela kollu. Il-gbarat tagħha saru bħaċ-ċrief. Il-mera ma sabux, telqu bla saħħa quddiem is-sewwieq tagħhom. Ġerusalemm tiftakar f'jiem il-hemm u l-imrar tagħha. Fil-ġid tażis li kien tagħha.
sa mill-eqdem żminijiet, meta l-poplu tagħha waqaf idejn il-għadu. U ħadd ma kien hemm biex jgħinha. Rawa l-edewwa tagħha u ddieħku b'erdità. Il-kelma tal-mulej. Salm 59. Eħlisni mill-edewwa o Alla tiegħi. Ħarisni minn dawk li jqumu għalija. Eħlisni minn dawk li jagħmlu l-ħażen. Salvani minn nies qattila. Għax huma jinħbew biex jonżbuli ħajti. Nies qalila jinġemgħu kontrija. U dan mulej, bla tort u bla ħtija tiegħi. Għalkemm jien bla ħtija huma jiġru u jlestu għalija. Imma int mulej tal-eżerċti, Alla ta' Iżrael. Ejja u wara bajnejk. Stembaħ biex tħallas il-ġnus kollha. La tħenx għal min jagħmel il-ħażen bil-qerq. Jersqu fil-għaxija, jimbħu bħal klieb, jiġġerrew lawnu lem mal-belt. Arhom, kliemhom ibaqbaq fuq fommhom. Kliem li nigges fuq xoftejhom. Min se jismana huma jgħidu. Imma int mulej titħak bihom. Il-ġnus kollha biċċajt toħodhom. Awwa tiegħi, jiena lilek nistenna, għax inti, Alla, fortizza tiegħi. Alla tiegħi, imħabba tiegħi. Jiġi jilqani, jurini Alla, l-edewwa tiegħi mirbuħa. Eqridhom o Alla biex ma jinsikx il-poplu tiegħi. Ferrixhom u xejjinhom bil-qawwa tiegħek. Int Sidi it-tarka tagħna. Għadnub ta' fommhom għal kliem ta' xoftejhom jinqabdu fi gburithom. Għal kliem ta' saħta u ta' gideb jinsteħtu. Temmhom b'iltek, temmhom biex ma jkunux iżjed.
biex kulħadd jaraf li Alla jaħkem fuq Ġakob sat-trufijiet tal-art. Jersqu fil-għaxija jimbħu bħal klieb, jiġġerrew lawn u lem mal-belt, jiġġerrew u jimirħu biex isibu x'jieklu, u jekk ma jixbawx tismagħhom jimbħu. Iżda jien nanni lill-qawwa tiegħek, nanni ferħan filgħodu lit-tieba tiegħek, għax int sirt fortizza lija, kien tiegħi fjum id-dwejjaq. Qawwa tiegħi, lilek ferħan nanni, għax inti Alla fortizza tiegħi, Alla tiegħi, imħabba tiegħi. Nofru issa xi talb. Nitolbu għal dawk il-persuni li telqu minn darhom, ħallew warahom lil nieshom u lil familjari tagħhom, u li għalkemm baqgħu fl-Afganistan ma fadlilhom xejn. Nitolbu. Nitolbu għas-saċerdoti, għar-reliġjużi u l-missjonarji u l-katekisti li baqgħu fl-Afganistan biex int Mulej tkun il-faraġġ u s-saħħa tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għall-Kattoliċi u għall-insara kollha li baqgħu fl-Afganistan biex ma jaqtgħux qalbhom u jżommu ħajja żerrija tal-fidi għal ġenerazzjonijiet futuri. Nitolbu. Nitolbu għall-anzjani li sfaw waħedhom għax nieshom telqu l-bot minħabba l-biża' u marru jistaħbew, jew ingħaqdu ma' xi grupp li jrid jaħdem għal ġid veru tal-pajjiż. Nitolbu. Nitolbu għall vulnerabbli, għal dawk kollha li ma jafux kif jew ma jistgħux jissalvagwardjaw lilhom infushom. Nitolbu. Nitolbu għal kull min qed jagħti xi forma ta' għajnuna lill-ajru. Nitolbu. Nitolbu fiskiet.
Naddu issa t-tielet parti fej se nitolbu għan-nisa u għaż-żgħażagħ biex ma titteħdilhomx id-dinjità tagħhom jew terġa' tingħatalhom biex tfeċċi t-tama għal futur aħjar għalihom. Nitolbu biex jieqaf kull abbuż. Nitolbu biex jingħataw id-drittijiet umani tagħhom. Nitolbu biex tfeċċi t-tama għal futur tagħhom u għal pajjiżhom. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġoel. Sejħa l-indima u għat-talb. Ilbsu xkejjer qassisin u għolfqu. Ixru għaddejja tal-artal. Ejjew, orqdu bl-xkejjer fuqkom, għaddejja ta' Alla tiegħi. Għax miżmuma mid-dar ta' Alla tagħkom l-offerta tal-ikel u tax-xorb. Ordnaw sawma, sejħu laqa mqazza. Morru iġbru xjuħ u n-nies kollha tal-pajjiż fid-dar tal-mulej Alla tagħkom. Għajtu lil-mulej, x'jum dan, għax fil-qrib il-jum tal-mulej. Jasal bħarrifnu minn ċaddaj li jista' kollox. Forsi mhux quddiem għajnejna naqas l-ikel, il-għena u l-ferħ mid-dar tal-Alla tagħna. Il-qamħ miżruħ tħassar taħt it-tub tiegħu. Il-matmuriet saru ħerba waħda. L-imħażen tal-qamħ iġġarfu għax il-qamħ nixef. X'jokkorbu l-bejjem, il-baqar jiġġerrew mifxula għax m'għandhomx fejn jiraw. Sal-imrieħel tan-naċu l-moż inqerdu. Jien ngħajjat lilek mulej, għax in-nar eret il-ħdura tar-raba. Il-sna tan-nar ħarqu s-siġar kollha tal-iliqi. Sal-bejjem tar-raba mxenqin għalik, għax nixfu in-nixxijat tal-ilma. Għax in-nar eret il-ħdura tal-kampanja. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan. In-niket tagħkom qatt jitbiddel fena. Ftit ieħor u ma tarawniex aktar. Imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni. Għalhekk xi wħud mid-dixxipli tiegħu bdew jgħidu bejniethom. Xi fisser dan li qed jgħid? Ftit ieħor u ma tarawniex aktar. Imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni. U li jiena sejjer għand il-missier. Għalhekk qalu, x'inhu dan il-ftit ieħor li hu qiegħed jgħid? Ma nistgħux nifhmu x'jrid jgħid. Ġesu għaraf li xtaqu jistaqsuh. Għalhekk qalilhom,
Qegħdin tistaqsu lil xulxin fuq dak li jett, ftit ieħor u ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni. Tassew ngħidilkom, intom qatt tibku u tingħu, iżda d-dinja tifraħ. Qatt iġġarbu n-niket, imma n-niket tagħkom qatt jitbiddel fena. Il-mara meta tkun settilet tħossha mdejqa għax tkun waslet is-sija tagħha. Iżda meta tkun twildet it-tarbija ma tiftakkarx iżjed fl-uġieħ bil-ferħ li twiled bniedem fid-dinja. Hekk intom issa tħossukom imdejqa, imma qatt nerġa' narakom u qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma jeħodulkom. F'dak il-jum xejn ma tistaqsuni. Tassew ngħidilkom, kull ma titolbu lil missieri f'ismi jagħtihulkom. Sa issa ma tlabtu xejn f'ismi. Itolbu u taqilgħu biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Il-kelma tal-Mulej. Salm 46. Ken u qawwa u Alla għalina, għajnuna kbira sibnieh fid-dwejjaq. Għalhekk ma nibżgħux jekk l-art titriet, jew jiġġarfu l-muntanji f'nofs ta' baħar. Anqas jekk jgħajtu u jolew il-mijietu, jew jiteżżu l-muntanji bit-tqanqil tiegħu. Il-Mulej tal-Eżerċiti magħna, fortizza lina Alla ta' Ġakob. Hemm xmara li s-swieqi tagħha iferħu l-belt ta' Alla, il-amara qaddisa tal-Oli. Hemm Alla f'nofsa ma titħarrikx. Jgħin Alla ma tbeġbix tas-sebħ. Tredu l-ġnus, iġġarfu s-saltniet, iddewbet l-art malli semma leħnu. Il-Mulej tal-Eżerċiti magħna, fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Ejjew araw x'għamel il-Mulej, emejjel tal-għaġeb fuq l-art. Iwaqqaf il-gwerer sa tar fl-art. L-ark jaqsam u l-lanza jkisser. Jaħraq it-tarka bin-nar u jgħid, biżżejjed, kunu għafu li jien Alla, għoli fuq il-ġnus, għoli fuq l-art. Il-Mulej tal-Eżerċiti magħna, fortizza lina Alla ta' Ġakob. Issa se nagħmlu xi talb.
nitolbu għaż-żgħażagħ fl-Afganistan li l-mexxejja tal-pajjiż ser jitfgħu għajnejhom fuqhom biex jabbużaw minnhom psikoloġikament. Nitolbu. Nitolbu għal dawk iż-żgħażagħ li jixtiequ jirsistu għal futur aħjar għalihom u għal pajjiżhom, iżda ma jafux x'ser jiġri minnhom għada. Nitolbu. Nitolbu għan-nisa li d-dinjità tagħhom qed tiġi kkalpestata. Nitolbu. Nitolbu għan-nisa biex ma jsibux ruħhom il-sira ta' kwalunkwe forma ta' abbuż. Nitolbu. Nitolbu għal persuni kollha fl-Afganistan li jixtiequ jiżviluppaw it-talenti tagħhom għal ġid ta' dawk ta' madwarhom. Nitolbu. U nitolbu għal mexxejja biex jiftħu qalbhom u jiftħu moħħhom u jaħdmu għal ġid veru ta' nieshom u ta' pajjiżhom. Nitolbu. Nitolbu ftit fiskiet. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Il-liġi tal-ħajja nisranija. Qisu li l-imħabba tagħkom ma tkunx wiġġ ieħor. Taħmlux il-ħażen. Żommu mat-tajjeb. Ħobbu lil xulxin bħal aħwa. Fittxu li tistmaw lil xulxin. Tħallux il-ħrara tagħkom tibret. Tħeġġu fl-ispirtu. Servu lil mulej. Ifirħu bit-tama. Stabru fil-hemm. Itolbu bla waqfin. Aqsmu ġidkom mal-qaddisin li jinsabu fil-bżonn. Ilqgħu f'darkom lil barranin. Birku lil dawk li jippersegwitawkom. Birku u la tisħtu lil ħadd. Ifirħu ma' min jifraħ. Ibku ma' min jibki. Aħsbu f'xulxin l-istess. Taħsbux fi ħwejjeġ kbar. Imma fittxu l-umli. Tamlu wix ta' qorrif. Troddu lil ħadd deni b'deni. Ħajkun ħsiebkom fil-li tagħmlu t-tajjeb quddiem il-bnedmin kollha. Jekk jista' jkun sakemm ikun ġej minnkom, għejxu fil-paċi ma' kulħadd. Tivvendikawx ruħkom bidejkom, eżistjej. Imma ħallu il-korla ta' Alla tagħmel hi.
Għax hemm miktub. Għalija l-vendetta, jiena nħallas jgħid il-mulej. Jekk il-għadu tiegħek bil-ġuħi timgħu, jekk hu bil-għaġġ sqieħ, jekk tagħmel hekk, tkun qiegħed tiġma' ġamar jaqbad fuq rasu. Tħallix il-ħażen jirbħek, iżda irbaħ il-ħażen bit-tajjeb. Il-kelma tal-mulej. L-Azzjoni Kattolika nirringrazzjakom illi inaqattu magħna għal dan il-ħin u għal talb matul din il-ġurnata kollha. Sem tal-Missieru tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen.
In Christ alone, my hope is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are still, when striving cease. My comforter, my all and all, here in the love of Christ I stand. In Christ alone, who took on flesh, fullness of God in helpless babe, this gift of love and righteousness, scorned by the ones he came to save, till on that cross, as Jesus died, the wrath of God was satisfied. For every sin on him was laid. Here in the death of Christ I live. Body lay, light of the world by darkness slain, then bursting forth in glorious day, up from the grave he rose again, and as he stands at victory, sin's curse has lost its grip on me, for I am his and he is mine, bought with the precious blood of Christ. No guilt in life, no fear in death. This is the power of Christ in me, from life's first cry to final breath. Jesus commands my destiny, and no power of hell, no scheme of man can ever pluck me from his hand, till he returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll stand, and no power of hell, no scheme of man can ever pluck me from his hand, till he returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll stand. Nkomplu nitolbu qudiemek Mister Qaddis, inti preżenti hawnhekk fl-Ewkaristija, Alla Trinità Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Għandna nadurawk u nirringrazzjawk għaliex inti dejjem preżenti magħna. U bħalma inti preżenti magħna, tixtieq li aħna wkoll nkunu preżenti għal xulxin. Sew ma dawk qrib tagħna, ukoll maħutna l-bogħod li wkoll għandhom bżonn min jakkumpanjahom. Speċjalment fejn hemm id-tbatija, fejn hemm id-diffikultà, fejn hemm il-popli sħaħ li qegħdin ifittxu kenn, ifittxu ħajja aħjar.
Għannet nirrispondu għas-sejħa li talab minna il-Papa biex nitolbu nsumu u ninaqdu ma dawn ħutna. Għana nemnu mulej li it-talb jaqadna fl-imkien f'ġisem wieħed. Ġisem miġruħ, ġisem mweġġa, ġisem li qed ibati. Imma huwa l-ġisem tiegħek. U niġu wkoll quddiemek fidi u fiduċja li bħalma inti miet fuq is-salib imma l-istorja ma waqfitx hemm. Anzi, minn dak is-salib stess ħarġet il-ħajja u wara 3 ijiem qomt minn bejn l-imwiet. Hekk inti wkoll tixtieq li s-sitwazzjonijiet jibsa, il-mumenti taqtih il-qalb. Anka l-momenti ta' dnub tagħna jinbidlu f'okkażjoni ta' fejqan, ta' salvazzjoni, ta' ħajja ġdida. Missier Qaddis, sors ta' kull imħabba vera, ninsabu hawn quddiemek bħal persuni li nixtiequ l-salta l-imħabba perfetta tiegħek. Nistqarru li int l-unika wieħed li statejna nilħqu dan il-punt f'ħajjitna li nħobbu mingħajr ebda kondizzjoni. Nfaħruk għax int m'intix Alla l-bogħod. Ma toboġġ, m'intix Alla li tpatti, m'intix Alla tad-disgwit. Imma int Alla tal-imħabba u tal-imħabba vera. Aħna li qed ninaqdu ma dawn ħutna li qed ibatu, inti tistedinna biex nwasslu lilek fost l-oħrajn li niltaqgħu magħhom. Għalhekk nitolbuk il-grazzja li tnissel fina l-imħabba vera. Imħabba kbira biżżejjed li lesta tilqa' lil kull min jersaq lejha l-faraġġ. Nitolbu flimkien fejn hemm l-imħabba u l-għoża l-Alla wkoll issib. Flimkien fejn hemm l-imħabba u l-għoża l-Alla wkoll issib. Alla tiegħi int lilek ħerqan infittex. Ruħi bilaċċ għalik imxenna jiena. Bħal art nixfa maħruqa bla ilma. Flimkien fejn hemm l-imħabba u l-għoża l-Alla wkoll issib. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tjieba tiegħek aħjar mill-ħajja. Xoftejja ixandru it-tifħir tiegħek. Flimkien fejn hemm l-imħabba u l-għoża l-Alla wkoll issib. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha. Nolli jdejja u nsejjaħ ismek. Bħal bikel mill-aħjar li jsemmen nimtela. U jannilek fommi b'xuftejn ferriħa. Meta mindut fuq friexi fik niftakar u naħseb fuqek fis-sariet tal-lejl flimkien fejn hemm l-imħabba u l-għoża l-Alla wkoll issib. Għax int kont għajnuna għalija, għaddel ġwenħajk nanni bil-ferħ, miegħek tingħaqad ruħi, int weżinni bil-leminija tiegħek flimkien fejn hemm l-imħabba u l-għoża l-Alla wkoll issib. Dawk li jfittxu jneħħu li ħajti jinżlu fil-qiegħnet tal-art. Taħt is-seta tas-sejf jaqgħu, isiru ikel għal klieb selvaġġi flimkien fejn hemm l-imħabba u l-għoża l-Alla wkoll issib. Imma s-sultan tfalla jifraħ kull min jaħlef bih.
imma jintebaħ fom il-giddieba flimkien fejn hemm l-imħabba u l-għożza l-Alla wkoll issib. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Fejn hemm l-imħabba u l-għożza l-Alla wkoll issib. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken to me, and I'm desperate for you, and I'm lost without you. This is the air. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. Oh, this is my daily bread. Your very word spoken to me, and I'm desperate for you, and I'm lost without you. I'm desperate for you, and I'm desperate for you, Jesus. And I'm lost without you. This is the air. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. Yes, it is. This is my daily bread. Your very word spoken to me. One more time, I'm desperate, and I'm desperate for you,
And Ejju nħallu l-imħabba talla kif naqrawha fl-Ewkaristija, fil-kelma talla. Kif il-mulej jixtieq li aħna nħobbu kif ħabna hu, tqanqalna biex f'dan il-mument li aħna preżenti qudiem Ġesu, nħalluh iħobbna, nħalluh ħares lejna. Biex bl-istess ħarsa li ħares lejna hu, nistgħu ħarsu madwarna. Mill-ewwel ittra lill-Korintin. Issa nfidi, tama u mħabba. It-tlieta jibqgħu. Il-kbira fosthom hija l-imħabba. Missier jekk vera nemmnu fik, jekk vera nittamaw fi ħnina u l-premju għeten tiegħek, mela fina għandu jkun hemm dik l-imħabba li tixet lilek u li twassalna biex ingawdu kal dejjem. Enna missier f'nuqqasijiet tagħna. Missier Qadis aħna il-koll nixtiequ l-imħabba tiegħek. Il-koll għandna laġġ għall-imħabba ta' ibnek Ġesu. Missier Qadis, bis-saħħa tal-Ispiritu tiegħek aħna narfu li aħna l-koll u lied tiegħek u waħwa ta' xulxin. Aħna minn aħna u x'inhu t-twemmin tagħna. Nagħmlu x'nagħmlu fil-ħajja tagħna. Aħna wliedek. Inti dejjem lest li tilqana. Tieħu ħsiebna u tarana maqudin fl-imkien. Missier Qadis nitolbuk li din ix-xewqa li nkunu l-ulied tiegħek tikber f'kull ġurnata tal-ħajja tagħna biex narfu li aħna għandna bżonnok. Kompli li lbisna l-libsa tal-Magħmudija. Il-libsa li aħna lbisna meta sirna ulied tiegħek. Il-libsa li tagħmilna bnedmin, insara, umli quddiem dak li inti tixtieq u tistenna fil-ħajja tagħna. Mill-ittra lill-Efesin. Bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar. Taħmlu u tħobbu l-xulxin. Ħabirku biex iżommu spiritu wieħed bir-rabta tas-sliem. Ġisem wieħed u ruħ waħda. L-istess kif kontum sejħa għal tama waħda. Mulej wieħed. Fidi waħda. Magħmudija waħda. Missier tagħna. Int li bat li l-ibnek fostna biex jurina xi ġifieri tkun umli,
Xiġifieri taġixxi biħlewa u bis-sabar? Xiġifieri tħobb mingħajr ma tħares lejn l-uċuħ? Nitolbuk tnissel fina l-istess sentimenti li kellu Ġesu ibnek. Hekk biss inkunu nistgħu inżommu spiritu wieħed bejnietna u fost dawk li quddiem għad irridu mmexxu. ħafna drabi qudiem l-inġustizzi, qudiem id-diffikultajiet, naħtu naqtu qalbna, nħossuna helpless li ma tista' tagħmel xejn fil-konkret biex iġib is-sitwazzjoni l qudiem. U forsi f'dan mument minn hawnhekk il-bot x'nistgħu nagħmlu aħna, x'nistgħu nagħmlu jiena u int? Għal tant tbatija u kefrija li jaddu popli sħaħ, minħabba lejra, minħabba id-dnub. Imminti mulejt ħeġġiġna biex ninataw għat-talb. Biex nkunu maqudin fl-imkien, vuċi waħda qudiemek. Mill-ewwel ittra ta' San Pietru. Rib u tmiem ta' kollox. Għalhekk kunu għaqlin u meqjusin biex tagħtu ruħkom għat-talb. Fuq kollox ħajkolkom imħabba sħiħa lejn xulxin għax l-imħabba tagħti kottra ta' dnubiet. F'din nittra San Pietru jħeġġeġ lil dawk li jemmnu u li kienu parti minn komunità biex jitolbu u jħobbu. Dawn huma żewġ affarijiet importanti ħafna għal ħajja ta' kull nisrani. Nitolbuk missier li t-talb tagħna lejk ma jonqos. Enna niftakru li inti l-gwida l-kbir li tmexxi lilna l-koll f'kull azzjoni u kelma tagħna. Għatina lajnuna biex insarfu t-talb tagħna f'azzjonijiet ta' mħabba lejn kulħadd. All these pieces broken and scattered, in mercy gathered, mended and whole, empty-handed but not forsaken. I've been set free, I've been set free. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Ooh, I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Oh, I can see you now. Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life. You take our failure,
You take our weakness, you set your treasure in jars of clay. So take this heart, Lord, I'll be your vessel, the world to see your life in me. Oh, amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oh, I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Oh, I can see it now. Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oh, well, I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Oh, I can see it now. Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life. L-uliet jixorbu kollox minant il-ġenituri tagħhom. Missier Qaddis. Mill-ewwel momenti ta' tnissil tal-ħajja umana, inti tagħmilna tappartienu fi ħdan familja. Il-familja hija l-bennina tas-soċjetà tagħna. Mill-familja nirċievu l-ewwel imħabba. Mill-familja narfu l-imħabba tiegħek missier. Narfu l-għotja tiegħek fil-persuna ta' ibnek Ġesu fuq is-salib. Narfu l-Ispirtu Santu illi jagħti l-ħajja, illi joħloq dak li huwa ġdid fil-familja tagħna. Aktar il-qudiem narfu u nikkonfermaw il-fidi tagħna. Il-fidi tagħna fil-Knisja, fil-familja kbira tiegħek. Aħna nkomplu nitolbu għal poplu Afgan. Inkomplu npoġġu l-esperjenzi u r-realtajiet
li huma għaddejjin minnhom quddiemek. Impoġġu wkoll ir-realtajiet tagħna, l-esperjenzi tagħna. Li aħna mill-ħdan il-familja naturali tagħna u mill-Knisja narfu kif inħobbu lilek. Mu speċjali mdawlin mill-kelma illi aħna nħalluha tkun id-dawl tal-ħajja tagħna. Mill-ewwel ittra ta' San Ġwan. Aħna nħobbu għax hu ħabna l-ewwel. Jekk xi ħadd jgħid jiena nħobb l-Alla u jobgħod lil ħuh, dan ikun giddieb. Għax min ma jħobbx lil ħuh li jara, kif jista' jħobb lill-Alla li hu qatt ma rah? Dan hu l-kmandament li tagħna hu li min iħobb l-Alla iħobb ukoll lil ħuh. San Ġwan huwa ċar. Jekk jien inħobb lill-Alla jfisser li jiena nħobb lill-proxmu. U jekk inħobb lill-proxmu, inkun qed inħobb lill-Alla. Skont ir-riċerka u l-ħsieb il-bniedem huwa inklinat li l-ewwel jaċċetta dak li jara u mbagħad jasal li jaċċetta dak li ma jarax. Għaldaqstant, kif nista' ma norix imħabba lejn ħija u mbagħad ngħid li nħobb lill-Alla? Missier nitolbuk li tnissel fina sens ta' onestà. Ejna nifhmu li minnek ma nistgħu naħbu xejn. U allura lilek nistgħu ngħidulek kollox mingħajr biża'. Ejna nistqarru miegħek dak li qed iżommna milli nħobbu bħalissa. U biex dan ikun il-punt fejn iddeċiedu li ser nagħmlu l-għalmu tagħna għal attitudnijiet aħjar. Alla jħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. U Ġesu qal ukoll ħenjin dawk li huma niktax u ma jkunu mfarġa, ħenjin il-foqra fl-ispirtu, ħenjin dawk li jixtiequ l-paċi u l-ġustizzja, għax tagħhom jasatna ta' smewwiet. Isu hemm vantaġġ li tkun umli, tkun ċkejken, li tġarrab, għaliex minn hemmhekk tirċievi grazzja fuq grazzja. Kemm tiflaħ iġġorr il-qalb u ġieħ, kemm tiflaħ iżżomm f'qalbek esperjenzi. Imma ma' kull esperjenza il-qalb titwessa u tixxennaq iktar imħabba. U iktar kemm titwessa din il-qalb, iktar kun kapaċi tħobb bħalma ġiet maħbuba. Hekk kif il-qalb tagħna titkellem għall-qalb ta' Ġesu, il-qalb ta' Alla li mlija mħabba lina, inħalluha twessanna l-qalb tagħna. Għax Alla jħares li minnu xkejken. Mill-ewwel ittra ta' San Pietru. Kunu mela umli taħt lid setana ta' Alla. Biex jerfakom meta jkun il-waqt. Ixtu fuq l-ħsibijiet kollha tagħkom.
għax hu jaħseb fikom. Imħabbitna hija dik tal-bnedmin. Alla jifhem li kultant isbuha diffiċli biex nwettqu dak kollu li jitlobna b'imħabba vera. Imma San Pietru jħeġġiġna u jagħtina risposta dan ukoll. Żgur li Pietru kien jaf x'jiġifieri tkun bidneb. Kien jaf x'jiġifieri tonqos lil Alla u li ma tagħmilx dak kollu li jitlob minnek u b'perfezzjoni. Madankollu ma qatax qalbu. Induna l-istat tiegħu x'kien u ħadem sakemm wasal biex mieta l-istess imħabba ta' Alla. Ejjew nduru leħ li qiegħed qudiemna u nitkellmu miegħu dwar dak kollu li jżommna. Ejjew nieħxtu fuqu l-ħsibijiet kollha tagħna għax hu jaħseb fina. The grace of God has reached for me and pulled me from a raging sea, and I am safe on this solid ground. The Lord is my salvation. I will not fear when darkness falls. His strength will help me scale these walls. I'll see the dawn of the rising sun. The Lord is my salvation. Who is like the Lord our God, strong to save, faithful in love? My debt is paid and the victory won. The Lord is my salvation. My hope is hidden in the Lord. He flowers each promise of His word. When winter fades, I know spring will come. The Lord is my salvation. In times of waiting, times of need, when I know lost, when I am weak, I know His grace will renew these days. The Lord is my salvation. Who is like the Lord our God, strong to save, faithful in love? My debt is paid and the victory won. The Lord is my salvation. And when I reach my final day, He will not leave me in the grave, but I will rise. He will call me home. The Lord is my salvation. Who is like the Lord our God, strong to save, faithful in love? My debt is paid and the victory won. The Lord is my
Missier aħna l-familja tiegħek, aħna parti minn din il-familja kbira li hija l-umanità li inti l-missier tagħha. Għatina l-grazzja li inkomplu narfu li l-ibnek Ġesu bħala ir-raj tajjeb tagħna. Ir-raj li kontinwament jixtieq li kull wieħed u waħda minna nimxu warah f'kull ġurnata tal-ħajja tagħna. Nimxu warah fil-mixja tagħna. Nimxu warah fl-esperjenzi sbieħ u inqas sbieħ illi l-koll ngħaddu minnhom. Nimxu warah quddiem ukoll l-esperjenzi diffiċli taħutna l-bnedmin, mod speċjali fejn hemm in-nuqqas ta' ftehim, fejn hemm il-gwerra. U quddiem l-imgħallem tagħna, u quddiem ir-rajjiet tajjeb tagħna, aħna nkomplu narfu u nindunaw illi ma jonqosna xejn meta aħna parti minnu, meta aħna ħaġa waħda miegħu, meta aħna parti mill-merħla tiegħu li hija l-Knisja. Nitolbu flimkien is-Salm 23. Aħna nitolbu flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Flimkien il-mulej u r-raj tiegħi. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jieħodni. Hemm u jrejjaqni flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt idlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu tjieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti. U nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Meta nkunu qudiem il-mulej Ġesu, kif aħna preżenti quddiemu bit-toqol tagħna, bi-ħsibijiet tagħna u bix-xewqat tagħna. Aħna wkoll ninterċedu għal xulxin, nitolbu għal xulxin. Bħalma xi ħadd jgħidlek aħseb fija. Jew naħsbu biss mhux f'dawk il-persuni li nafu, li ltqajna magħhom, li ngħixu magħhom, li naħdmu magħhom. Imma ninterċedu wkoll għal nies li ma nafux li qalt ma ltqajna magħhom, imma li smajna bil-karba tagħhom. U flimkien mar-raj tagħna l-Papa li f'isem Kristu qed imexxi l-Knisja tiegħu, aħna nitolbu ninterċedu għal xulxin ħalli tiġi s-saltna Talla fostna. Nitolbuk mulej għal-Papa Franġisku biex tmexxih fil-missjoni tiegħu waqt li xandar il-ħnina tiegħek li ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-isfijiet kollha madwar id-dinja, ma' mod speċjali l-isfijiet tagħna u saċerdoti daw kollha li għandhom fir-responsabilità li waslu b'xarat tajba. Biex mimlin bil-ħnina u kompassjoni jarfu jimxu ma' dawk li mhux qed iħossuhom qrib il-meħla tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-mexxejja tal-pajjiżi biex f'dak li jgħidu jagħmlu
jizraw fil-popli tagħhom laqda u rikonċiljazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk muni. Nitolbuk mulej għal-familji tagħna biex fihom dejjem is-salta neħħnina, il-maħfra u l-paċenzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-anzjani biex f'mumenti ta' solitudni jsibu persuni li mimlin ħniena jiltaqgħu magħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għaż-żgħażagħ biex f'mumenti ta' inċertezza jew mistoqsijiet isibu min juri ħniena magħhom u jurihom it-triq tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għat-tfal li mhux dejjem ikollhom sitwazzjonijiet fejn isibu ħniena u mħabba minħabba l-problemi li ltaqgħu magħhom fl-iskola jew fil-familja. Biex isibu min vera jista' jifhimhom u jurihom li f'qalbek għandhom post speċjali. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda biex f'mumenti ta' dbatija u ġieħ turjhom li int għadek magħhom permezz tal-paċi fil-qalb u nies li jagħtuhom kelma ta' wens u ħniena. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li qed jiġġieldu xi vizzi biex isibu nies li juruhom il-wiċċ ta' ħniena tiegħek u jgħinuhom isibu t-tama biex jinħelsu miċ-ċirku li nqabdu fih. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li qed itemmu sentenza fil-faċilità korrettiva ta' Kordin biex kif jerġgħu joħorġu jsibu soċjetà li tħenna lihom u tgħinhom ikunu persuni ġodda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal poplu Afgan li għaddej minn dbatija sabiex bil-kelma tiegħek u persuni li juru l-ħniena tiegħek ikollhom tama ġdida ta' ħajja aħjar. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li waslu fl-aħħar tal-vjaġġ tagħhom f'din il-ħajja biex jaraw fik wiċċ ta' ħniena u tilqaħħom għal dejjem fi ħdanek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejju resqu x-xewqat tagħna qudiem il-mulej. Dak li għandek fil-profond tal-qalb tiegħek, il-mulej interessah minnu u jixtieq li jissimgħu minn għandek. Letting go of every single dream, I lay each one down at your feet. Every moment of my wandering never changes what you see. I've tried to win this war, I confess. My hands are weary, I need your rest. Mighty warrior, king of the fight. No matter what I face, you're by my side. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. Truth is, you know what tomorrow brings. There's not a day ahead you have not seen. So in all things, be my life and bread. I want what you want, Lord, and nothing less. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you
u Alla tal-ħnina u tal-paċi. Aħna npoġġu qudiemek il-poplu tal-Afganistan. Kun il-ħobs ħajta kuljum għal dawk li huma bil-ġuħ. Kun fejqan sħiħ għal dawk li m'għandhom l-ebda aċċess għal kura tas-saħħa fost il-ħerba tal-pandemija. Kun il-vera dar għal dawk kollha li telqu pajjiżhom. Kun dirajn miftuħa ta' mħabba għal dawk li jsofru minħabba l-orjentazzjoni, ir-razza, il-femiet reliġjużi jew politiċi tagħhom. Kun il-paċi għal dawk involuti f'konflitti u gwerer u għal dawk li jiġu affettwati minnhom. Dawar qalbna u moħħna lejn ir-rida tiegħek ta' paċi ġusta u ġentili. Iftħilna għajnejna biex narawk fl-azzjonijiet kollha ta' kura ta' ħniena. Saħħaħ qalbna biex nuru solidarjetà man-nies li qed ibagħtu u żommna l-koll fl-imħabba tiegħek. Nitolbu dan f'isem Ġesu Kristu li batta lilu nnifsu minn kollox ħlief l-imħabba sabiex iġib il-ħajja fil-milja kollha tagħha. Amen. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. My soul will rest in your embrace, for I am yours. You are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my guide.
Santu. Amen. Se nkunu magħkom bħala Caritas din is-sija biex nitolbu għal poplu Afgan u fl-istess ħin ħallu din it-talba ma tkun xi ħaġa il-bogħod, ma tkun waħda illi ġejja mill-ħajja tagħna, mill-ħajja ta' kuljum. Il-poplu Afgan li huwa ħuna u bħala ħwa tagħna nħalluhom jidħlu fil-bieb tad-dar tagħna, jidħlu għandna. U allura l-kemm ġeografikament qed nitolbu għal pajjiż li jinsab fiċ-ċentru tal-Asja, narfu illi meta nitolbu għal ħutna l-Afgani qed nitolbu għal ħutna illi jmissuna mill-qrib. L-Afganistan pajjiż ta' 35 miljun ruħ li forsi ftit nafu fuqu sa ftit ġimgħat ilu kultant jixref l-aħbarijiet aktarx f'xi gwerra ma bħalissa inħossu iktar qrib tagħna u bħala tali nixtiequ nitolbu għal dal-poplu illi nafu li għaddej minn żmien jiebes mhux ftit. U lej nixtiequ nieħdu dal-ħin biex nippreżentaw quddiemek daw l-aħwa tagħna u nirriflettu aħjar xiġifieri daw in-nies huma aħwa tagħna wkoll. Min huma daw in-nies? Nibdew forsi bl-ewwel talba għall-awtoritajiet tal-poplu Afgan. Daw in-nies li huma wkoll aħwa tagħna mulej. Hekk irdu nqisuhom. Għandhom il-poter u l-awtorità ta' pajjiżhom. U jidhru f'għajnejna li qed jagħmlu ħafna ħsara. Dawwalhom mulej. Dak li jidher dlam inżgur kapaċi tibdlu f'dawl. Xema żgħira tkisser id-dlam. X'tista' tagħmel int li inti l-ħajja fil-qalb ta' daw in-nies jekk iħalluk, jekk ifittxuk. Nitolbu għal dawn l-awtoritajiet għal din responsabilità li għandhom għal tantu tant ħwejjeġ li naraw qudiemna fi xbijat li tpoġġilna l-medja li qed isiru f'isimhom. U forsi taħt l-ordnijiet tagħhom ukoll. Mnejn ġejja dil-biża' mulej? Mnejn ġejja dir-rabja? Dawwalna int mulej u dawwal lilhom. Ejna ma neqfux ma' xbijat u mal-kliem li kultant jitwaslulna. Immejna tassew inħallu r-realtà tal-poplu Afgan tinżel f'qalbna. Narawhom bħala ħutna. U allura naħsbu fihom, nitolbu għalihom u nixtiequlhom il-ġid.
Għax l-Afganistan u l-poplu Afgan mhuwiex poplu vag, mhux poplu l-bot, huwa poplu bħalna. Poplu li għandu l-aspirazzjonijiet tiegħu, ix-xewqat, l-idejat, it-twemmin tiegħu. U allura aħna nemmnu li poplu li tgħix fostu intu ukoll. L-Afganistan tal-Asja ċentrali u l-Afganistan ta' bib ma' bib magħna. Nixtiequ naħsbu fin-nisa tal-Afganistan. Forsi l-iktar li nisimgħu bħalissa mill-medja oċċidentali tagħna. In-nisa illi ma jistgħux joħorġu mingħajr ma jkunu akkumpanjati minn raġel, in-nisa li jridu jilbsu l-bies illi jrid l-istat, in-nisa li jridu jmorru f'universitajiet tagħhom biss ma jitħaltux ma' universitajiet oħrajn. It-tfajliet li ma jistgħux jieħdu sehem fl-ebda sports. Nitolbu għalihom forsi fajnejna fi ġbija li tiġi hija n-nisa lebsin dik il-libsa sewda kbira mingħajr ma għandhom ftuħ għal wiċċhom jew fejn jaraw biex ikunu kollha mottin. Nitolbu għal dawk illi għalihom dik il-libsa tfisser xhieda ta' dak li jemmnu. Nitolbu għal dawk illi dik il-libsa hija libsa li tagħtihom ftit sigurtà fil-biża' li qed jgħixu. Ntolbu għal dawk illi dik il-libsa hija impożizzjoni anke minn ta' ġewwa. U nitolbu għal dawk illi b'xi motivazzjoni dik il-libsa jżommuha ma' ġenbhom u ma jilbsuhiex. U tkun sinjal ta' protesta. Alla volja tifaċċjaw tant perikli. U fil-waqt li nitolbuk ħafna l daw in-nisa tal-Afganistan, niftakru fin-nisa tal-Afganistan ta' bib ma' bib magħna. In-nisa fostna li forsi għaddejjin minn sitwazzjonijiet koroħ. In-nisa li għaddejjin minn sitwazzjoni ta' tbatija. In-nisa li mhux rispettati bħala persuna, bħala ġbija tiegħek. Ntolbu għall-irġiel tal-Afganistan għal dawk illi jħossuhom daqsxejn iktar f'awtorità fis-sitwazzjoni tal-lum biex jarfu illi aħna l-koll aħwan daqs u liedek. Dawk illi bil-mod tagħhom jistgħu jarfu li biċkejken tagħhom jistgħu jagħmlu differenzi żgħar jew kbar fil-ħajja tal-familji tagħhom, tal-postijiet tax-xogħol tagħhom, tal-komunitajiet tagħhom u ta' pajjiżhom. Poġġulek quddiemek daw l-irġiel u niftakru l-irġiel bħalhom huma l-irġiel tal-Afganistan ta' bib ma' bib magħna, l-irġiel ta' pajjiżna illi wkoll jistgħu jkunu jsibu ruhom f'awtorità żejda mogħtija lilhom biex jarfu jkomplu jkunu huma wkoll xhieda li aħna lkoll aħwan daqs.
Ntolbu għat-tfal tal-Afganistan, dawk li forsi għadhom aqqas qed jifmu, dawk li forsi laqqas għadhom indunaw, forsi bħalissa xbija li tiġi qudiemna hija dik li rajnija ħafna ta' dawk it-trabi jiġu kważi mitfuqajn min-naħa l-oħra ta' Ħajt fl-ajruport ta' Kabul. Min jaf x'qed tfisser għalihom din l-esperjenza? Min jaf minn xiex itqattaħħom, minn xiex itbedhom u ma xiex itlaqqaħħom. It-tfal fl-iskejjel f'pajjiż fejn illum il-mużika mhux permessa. Il-kwiet tal-iskejjel tagħhom. Niftakru f'dan it-tfal illi jidher li t-tfulija tagħhom qed tiġi mċaħda minn ċertu esperjenzi li għalina nqisuhom ovvji fil-ħajja tagħna tal-lum hawnhekk f'pajjiżna. Nitolbu għalihom biex ma jitilfux kemm jista' jkun dik il-ħeġġa, dik l-enerġija, dik it-tbissima li tant nirrelataw ma' tfal. Mhux ma jaġlux jikbru wkoll biex ir-realtà ta' madwarhom ma taġġilhomx. Nitolbu għat-tfal tal-Afganistan mulej. Jalla, it-twerżiqa tagħhom, il-vuċi tagħhom tkun ftit mużika fis-skiet li qed jiġi impost fuq dan il-pajjiż. U fil-waqt li npoġġuhom f'talbna quddiemek, niftakru wkoll fit-tfal tal-Afganistan ta' bib ma' bib magħna, it-tfal tagħna, ta' pajjiżna, tal-iskejjel tagħna, dal-waqt jitlu l-iskola, niftakru fl-allima. U nirringrazzjawk anka ta' tfal ta' madwarna, ta' dak li jġibulna tfal f'ħajjitna. Niftakru fiż-żgħażagħ. Hemm żgħażagħ l-Afganistan illi ma jiftakrux. Afganistan ħlief dik illi kienet qed tipprova timxi lejn id-demokrazija. Dawk iż-żgħażagħ illi twildu u kibru u aspiraw għal ħajja differenti minn dak li forsi qed jaraw qudiemhom issa. Tihom il-kuraġġ. Jgħinhom jemmnu illi fik u miegħek l-ikbar aspirazzjoni tibqa' possibbli. Il-ħajja tibqa' ta' valur. U l-ħolm jibqa' xi ħaġa li jagħmel sens taħdem għalih. U fil-waqt li nitolbu għaż-żgħażagħ tal-Afganistan, niftakru illi nistgħu wkoll inkunu ta' kuraġġ u sosten għaż-żgħażagħ tal-Afganistan ta' bib ma' bib magħna, għaż-żgħażagħ tagħna, biex niftakru kemm mhix ovvja illi is-sostenn ikun hemm, kemm mhix ovvja li jħossu il-kuraġġ lil pajjiż li jista' jagħtihom. Niftakru fl-anzjani, l-anzjani tal-Afganistan dawk li tħallew waħedhom għax forsi l-familji tagħhom marru jfittxu post issar sigur.
dawk illi xtaqu aħjar, dawk li ma jistawx jagħmlu dak li jixtiequ minħabba l-anzjanità tagħhom. Nies illi ħadmu u taw ħajjithom għall-familji tagħhom, għal pajjiżhom, għal dak li jaspiraw għalih. Nitolbuk biex jibqgħu jaraw id-dawl tiegħek mulej. U s-sitwazzjoni preżenti ma tkunx dalma totali f'ħajjithom. Ma jibqgħu jaraw li dak li ħadmu u taw f'ħajjithom għadu jott. Għax int kont taraħ, qed taraħ u tibqa' taraħ. U fil-waqt li nitolbu għall-anzjani tal-Afganistan niftakru x'nistgħu nagħmlu għall-anzjani tal-Afganistan ta' bib ma bib magħna, l-anzjani tagħna, dawk li forsi ilna ma naraw, dak li forsi ilna ma nżuru, dawk li forsi qed jistennew xi telefonata jew kelma minn għandna. L-anzjani li qed fadallhom ħafna xi jagħtu u li forsi aħna kultant narawhom bħala sempliċement anzjani. Ma narawhomx bħala membri attivi fis-soċjetà tagħna. Nitolbu għall-familji tal-Afganistan, il-familji mqattajn, il-familji separati, il-familji li kellhom jaħarbu lejn l-erba' tirjieħ ta' pajjiżhom. Huwa meqjus li iktar minn 70% tal-familji tal-Afganistan jgħixu f'sitwazzjoni ta' faqar. Jalla jsibu lilek f'nofshom, jalla jarawk għax intem qiegħed. U jalla dak illi jagħmlu kuraġġ u jagħtihom kuraġġ u jagħtihom sens bħala familja, ikunu kapaċi anka b'mod ċkejken jarfuh bħala sors ta' kuraġġ ukoll għal pajjiżhom. Xu niftakru f'daw il-familji tal-Afganistan, nitolbu għalihom u fil-waqt li nitolbu għal daw il-familji niftakru fil-familji tal-Afganistan ta' bib ma bib magħna. Il-familji tagħna, il-familji ġirien tagħna, dawk il-familji li għaddejjin minn mument ibes. Nitolbu klerf biex inkunu nafu kif nistgħu nkunu ta' sosten veru. Ġieli bit-talb u ġieli b'xi ħidma oħra jew azzjoni oħra li inti titlob minna. Nitolbu għal dawk il-persuni kollha fl-Afganistan li huma dipendenti minn ħadd ieħor. Persuni bi bżonnijiet speċjali. Semmejna l-anzjani, it-tfal, il-morda. Nitolbu għalihom f'dal mument fej forsi minn soltu kien jgħinhom, minn soltu kienu jserħu moħħhom bih jew biha m'għadux qarib għal xi raġuni oħra. Nitolbu biex jarfuk bħala l-uniku kolonna ta' dipendenza fuqek. Jarfuk bħala dak illi qatt ma titlaq. Jisibu fik dan il-wens u jaslu ħdejhom oħrajn ispirati minnek biex joffru jdejk u joffru l-imħabba tiegħek lilhom biex tasal int permezz tagħhom għal dawn in-nies. U fil-waqt li nisolbu għal dawn in-nies tal-Afganistan
Niftakru fil-persuni dipendenti fuqna fl-Afganistan tabib ma bib magħna. Niftakru fl-sportivi u dawk kollha illi b'xi mod kienu qed jibnu l-aspirazzjonijiet tagħhom fuq ħwejjeġ u inizjattivi u attivitajiet li issa fl-Afganistan ma jistgħux isiru. Iżra fihom il-kuraġġ mulej, il-ħolm, il-persistenza, ma fuq kollox l-imħabba biex ir-reazzjoni tagħhom ma tkunx waħda aggressiva, ma tkun waħda ta' mħabba. Dik l-imħabba li aħna nemnu li permezz tagħha biss kull poplu imma bħalissa qed naħsbu f'tal-Afganistan jista' jsib il-paċi ta' veru, il-paċi li tiġi wkoll bil-ġustizzja. M'hemm l-ebda paċi mingħajr ġustizzja. Ġolbuk mulej ukoll għal mexxejja reliġjużi fl-Afganistan. Huma wkoll għandhom responsabilità kbira. Iktar u iktar illum illi l-awtoritajiet Afgani jiddikjaraw ukoll alleanza fil-qrib ma' ċertu twemmin. Biex jarfu fik is-sors tas soluzzjonijiet ta' madwarhom. U fil-waqt li nitolbu għal mexxija reliġjużi tal-Afganistan, nitolbuk ukoll għal mexxija reliġjużi tal-Afganistan ta' bib ma' bib magħna ta' pajjiżna.
Dear Lord Jesus, we turn to you in prayer because we have faith in you. You told us that our faith saves us. And today we turn to you to pray for the people in Afghanistan. You know the anguish this nation is going through. You too have suffered during your lifetime. We beseech you, sweet Jesus, to touch the hearts of all those in authority, so that they can think and act with love. Help them understand that nations only flourish when we love and respect each other, and when we have the best of one another at heart. We turn to you, our Lord Jesus. You have died and resurrected, and when you departed, you did not leave us alone, but you left your Comforter to accompany us throughout our days on earth. You said to us, "If I do not leave, the Comforter will not come unto you. But if I go, I will send him unto you." We pray to you to bless all of us with the grace of opening our hearts and minds to your Spirit, the Spirit of love and life, of comfort and joy, of justice and truth, a Spirit that only longs to move us to live in peace and harmony, together in abundance and in you.
I pray you'll be alright. And watch us where we go, and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer when we lose our lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. La luce che tu dai I pray you'll find your light nel cuore resterà and hold it in our heart. a ricordarci che When stars go out each night, l'eterna stella sei nella mia preghiera. let this be our prayer. Quanta fede c'è When shadows fill our day, lead us to a place, guide us with your grace, give us faith so we'll be safe. sogniamo un mondo senza più violenza, un mondo di giustizia e di speranza. Ognuno viva la sua giro, simbolo di pace, di fraternità. Forza che tu dai, We ask that life be kind il desiderio che and watch us from above. ognuno trovi We hope it's all we find. intorno e dentro sé. Another soul to Let this be our prayer, let this be your prayer. just like every child. Just like every child needs to find a place, guide us with your grace, give us faith so we'll be safe. Nella fede che hai assunto in noi, sento che ci salverà.
مسيرنا أبا مسير اللي انت في سماوي يتقدس لسانتيك بالقلب تعرفنا وليد مسيرنا اللي انت في سماوي تيجي سلطنتك تيجي سلطنتك يكون داك اللي تريد كيف في السما هكذا في الأرض تيجي سلطنتك تيجي سلطنتك يكون داك اللي تريد كيف في السما هكذا في الأرض مسيرنا تينا الخبز لايشين اللي عنا بزون كل يوم واغفر لنا ذنوبنا كيف نغفر للبنادمين اللي معنا وما كانوا مديونين تيجي سلطنتك تيجي سلطنتك يكون داك اللي تريد كيف في السما هكذا في الأرض تيجي سلطنتك تيجي سلطنتك يكون داك اللي تريد كيف في السما هكذا في الأرض مسيرنا لا تهنيش في زمن ta tensjoni u tiġri eħlisna minn kull ħażen mix-xibka tal-qerriet eħlisna minn kull qerq ta' dlamijiet tiġi saltnatek tiġi saltnatek ikun dak li trid kif fis-sema hekk fl-ard تيجي سلطنتك تيجي سلطنتك يكون لك اللي تريد كيف في السما هكذا في الأرض تيجي سلطنتك تيجي سلطنتك يكون لك اللي تريد كيف في السما هكذا في الأرض تيجي سلطنتك تيجي سلطنتك يكون داك اللي تريد كيف في السما هكذا في الأرض تيجي سلطنتك Inselmulkom jina Angela u jiena Richard. Aħna qegħdinaw f'isem il-Leġġun ta' Marija biex nagħmlu dal-ftit ħin ta' adorazzjoni quddiem Ġesu sagramentat. Nibdew biex nagħmlu vista. Kemm nixtieq li ninvistak, o Ġesu sagramentat, f'kull artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandunat,
Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Kemm nixtieq il-qlub kelli ta' kemm huma lejk ingrati u ta' dawk li ma jarfukx biex tant qlub li lek kont nati. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Imma għaliex qalb waħda tajtni kollha lilek jinnatija bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Mill-imqaddes tabernaklu o Ġesu qatla tinsini, fidi u tama kattar fija u bin-nar ta' mħabbtek imlini. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. O Ġesu fuq ħsibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xerred l-barka tiegħek b'mod li tibqa' dejjem miegħi. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispiritu Santu amen. Ejja Spiritu Santu imla l-qlub tal-fidili tiegħek u kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek. Ibad in Spiritu tiegħek u inti ġeddet il-wiċċ tal-art. Nitolbu. Alla missirna xerret id-don tal-Ispiritu qaddis tiegħek fuq id-dinja. Indbat l-Ispiritu fuq il-Knisja tiegħek biex jibda jxandar l-Evanġelju. Issa ħalli l-Ispiritu jkompli jaħdem fid-dinja permezz ta' dawk kollha li jemmnu bi Kristu Sidna. Amen. Mulej iftaħ li xuftejja. U fommi xandar it-tifħir tiegħek. U Alla jeħlisni. Mulej fit-texejni. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. L-ewwel misteru minn tad-dawl. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tagħmed fix-xmara Ġordan. Itfa' għajnejk fuq Ġwanni l-Battista u wara jilqa' lill-Liben Talla li rriesaq biex jitgħammed minnu. Dan hu l-bniedem li rrid jitbaxxa u biex jikber l-imgħallem tiegħu. Fl-umiltà tagħna naraw id-dera ta' Alla. Itfa' għajnejk fuq Ġesu wara nieżel fl-ilma biex jitgħammed u l-Ispiritu Santu jinżel fuqu. Kemmu sewwa li aħna nwettqu r-rieda ta' Alla u mhux dik li jidrilna aħna. Talba. O Verġni Mbirka, itlob l-Alla lina ħalli aħna wkoll nitbaxxew biex jikber f'ħajjitna l-Imgħallem Divin. Amen. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mettan amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mettan amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mettan amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mettan amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mettan amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mettan ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mettan ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mettan ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mettan ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mettan ammen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u li jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet minnek u sar bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, l-aktar jenda bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misterju tad-dawl. Meta sina Ġesu Kristu wera minnu waqt it-tieġ ta' Kana. Itfa' għajnejk fuq Marija li laqat l-istedina ta' dawn l-erejjes biex tkun għat-tieġ tagħhom. Kemmu sew li aħna wkoll nistidnuha f'ħajjitna biex tallimna nagħmlu dak li jrid bina. Ma tiġħadna qatt. Itfa' għajnejk fuq Ġesu imdawwar bid-dixxipli tiegħu u jifraħ ma' dawk l-arajjes u jgħinhom. U biss jbiddel id-djufija tagħna f'qawwa li ħadd ma ra bħalhom. Talba. U Verġni Mbirka itlob l-Alla lina biex aħna wkoll nagħmlu biss dak li għajdilna ibnek. Amen. Nissirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-menuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Tielet misteru tad-dawl. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejjaħ għall-indiema. Itfajnejk fuq l-imgħallem divin u jniedi s-saltna talla u jistieden il-bnedmin għall-indiema. Il-ħarsa fajnejh mhix ċanfira għal min jisimgħu, iżda stedina ħelwa għal perfezzjoni tal-missier. Itfajnejk fuq in-nies imdawrin ma' Ġesu li jafu li huma midimbin u l-bot minn Alla. Isma' l-klim ħelu ta' Ġesu jimlek bil-kuraġġ biex tibmidel. Emmen u waħseb li se jirnexxilek. Talba. U Verġni Mbirka itlob lil Alla għalina biex narfu l-ħażen tagħna, nindmu minnu u nibdew ħajja ġdida. Amen. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mettan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mettan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mettan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mettan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mettan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mettan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mettan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mettan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mettan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mettan. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Kif kien Santu. mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri li inti omna għalik jisma' talbtana, Ġesu li twiled minnek u sar bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna fid-dar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Itfajnejk fuq il-persuna ta' Kristu, mibdula f'dera li tagħmex l-għajnejn. Jitkellem ma' Mosè u ma' Elija. Li bentalla juri glorja tiegħu lill-mażulin tiegħu. Itfajnejk fuq l-Apostli f'riġlejn Ġesu
maġbin bid-dera tal-imgħallem tagħhom. Narfu li bħal Kristu maħniex ta' din id-dinja imma msejħin biex nilbsu l-glorja ta' Wli Alla. Talba. U Verġni Mbirka itlob lil Alla għalina biex aħna wkoll narfu f'Ġesu li bent Alla u nitħeġġu biex nibqgħu miegħu. Amen. Nissirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nobietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u li jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, uri li inti omna li kisma tal-tana Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-erbieħ kollha l-aktar jeħtieġu ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Itfa' għajnejk fuq l-apostli miġburin madwar Ġesu biex jieklu miegħu għall-aħħar darba. Ninaqdu brabta ta' ħbiberija ma' Ġesu u nħalluh jibdilna f'rabta divina. Itfa' għajnejk fuq il-persuna ta' Ġesu li jaf li wasal biex ibati u jmut. Araħ jaqbad il-ħobs u l-imbit u jbiddilhom fil-ġisem u d-dem tiegħu. U jibqa' magħna u jkun ikel li saħħaħna u jgħajjixna. Talba. U Verġni Mbirka itlob lil Alla għalina biex aħna wkoll nintrabtu ma' ibnek brabta tas-sema u ngħixu bih l-ikel veru tagħna. Amen. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-menuħati għalina, ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mettan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mettan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mettan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mettan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mettan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mettan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mettan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mettan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mettan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mettan ammen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u li jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħewwa u tamatana. Slim għalik lilek inajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nikbu nolfqu f'dan il-wit ta' dmu. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisa Omma Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. O Alla, li liben il-waħdini tiegħek għalanna l-premju tal-ħajja ta' dejjem, bil-ħajja, il-mewt u l-qawmin tiegħu. Għatina nitolbuk li aħna u niftakru f'dawn il-misteri tar-Rużarju mqaddes tal-Verġni Mqadsa Marija. Nimxu fuq kull ma fihom u naqalaw kull ma jwedu bi Kristu Sidna. Amen. Qalb ta' Ġesu li żjed qaddisa. Ħen għalina. Qalb bla teba ta' Marija. Itlob għalina. San Giuseppe. Itlob għalina. San Ġwan l-Evanġelista. Itlob għalina. San Luigi Maria de Montfort. Itlob għalina. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nersaq lejk mulej, biddel din il-qab, mill-ġdid, il-grazzja edha l-fuq, min ġo fik, Ġesu. Jien imbaħt mulej, innuqqas l-insir, flemmi, jitħassar minnu fik.
bil-qawwa ta' mħabbek. Dawwam dawn l-għajnejn, dek narak jinwiċ, imwiċ, għarraf li mħabbek waqt li jint fija ġedded dan il-mod, ix nagħmel dak li inti trid, ħanejx jum wara jum fil-qawwa ta' mħabbek. Żommni qrib, għannaqni b'imħabbek, ressaqni lejk, ħankun dejjem lejk. Nittama fik, jinnola l-fuq għall-lajla, norew it-tnejn flimkien, l-ispirtu intu jien, bil-qawwa ta' mħabbek. Żommni qrib, għannaqni b'imħabbek, ressaqni lejk, ħankun dejjem lejk. Nittama fik, jinnola l-fuq għall-lajla, nolew it-tnejn flimkien, l-ispirtu intu jien, bil-qawwa ta' mħabbek. Nolew it-tnejn flimkien, l-ispirtu intu jien, bil-qawwa ta' mħabbek. Is-silta li ser nisimgħu tfissrilna lena ta' dawk li wara li ġarbu t-tiġrib fil-eżilju reġgħu lura f'pajjiżhom biex jibnu saltna ġdida. Alla huma l-poplu tiegħu biex jgħinu jibda ħajja ġdida. U l-ferħ tal-poplu taħt il-ħarsin ta' Alla, il-profeta iqablu mal-ferħ tal-arusa fjum it-tieġ tagħha. Illum aħna l-poplu li lilu titħabbar il-ħelsien. Aħna l-poplu li Alla u miegħu. Aħna l-poplu mixi lejn Ġerusalem tas-sema. Il-poplu li ġa fuq din l-art qed iħabbrek biex jibni salta ġdida, is-saltna ta' Alla. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Minħabba f'Sion ma nedix, minħabba f'Ġerusalem ma niskotx. Bħal dija għad tfeċ il-ġustizzja tagħha, bħal torċa għad tħeġġeġ is-salvazzjoni tagħha. Il-ġustizzja tiegħek għad jarawa il-ġnus u s-sebħ tiegħek jaraw ħislaten kollha. B'isem ġdid għad isejħulek, isem li għad jażlu f'omm il-mulej. Għad tkun kuruna ta' ġmiel f'idejn il-mulej u diadema ta' saltna fit Alla tiegħek. Ma jiġdulekx aktar il-mitluqa, lanqas lill-artek l-imħarbta, lilek għad isejħulek għax tifija u lill-artek għad jgħidula arusa. Għax il-għaxqa tal-mulej fik u artek għad titarras, bħalma arus jitarras xebba, ek jitarsek il-bennej tijak u bħalma arus jixtanna għall-arustu, ek jitaxxaq bik Alla tijak.
Is-saltna ta' Alla diġa qiegħda fostna, għalhekk aħna mimlijin b'tama qawwija u għena bla qis. It-tama tagħna mhijiex xi ħaġa fiera, għaliex aħna diġà nagħmlu sem mis-saltna ta' Alla billi l-imħabba ta' Alla ssawbet fina permezz tal-Ispirtu Santu li kien moti lilna. Minħabba dan in-nisrani li hu msejjaħ biex iħabbrek għal bini tas-saltna ta' Alla u mimli bilena waqt it-tiġrib ukoll għax jaf li jippossedi id-don tal-Ispirtu Santu. Nisimgħu issa x'jgħidilna missierna San Pawl fl-ittra tiegħu lir-Rumani. Issa li aħna ġustifikati bil-fidi għandna slim ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Permezz tiegħu għandna idħul għal din il-grazzja li fiha qegħdin. Aħna niftaħru bit-tama li għandna li għad niksbu il-glorja ta' Alla. Mhux biss dan, imma nifirħu wkoll bis-sofferenzi għax nafu li s-sofferenza iġġib is-sabar. Is-sabar iġib il-prova u l-prova iġġib it-tama. U dini it-tama, din ma tqarraqx bina, għax l-imħabba ta' Alla ssawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien moti lilna. Jekk meta konna edewwa ta' Alla tħabbibna miegħu bis-saħħa tal-mewt ta' ibnu, kemm aktar issa li aħna ħbieb miegħu insalvaw permezz tal-ħajja tiegħu? Mhux hekk biss, imma niftaħru wkoll f'Alla b'Sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu ksibna din il-ħbiberija. Nollu t-talb tagħna lejn Ġesu Kristu l-mulej u Alla tagħna u b'fidi sħiħa ngħidulek, aħna nadurawk mulej Ġesu. Aħna nadurawk mulej Ġesu. Inti ħaġa waħda mal-Missier Etern Alla. Aħna nadurawk mulej Ġesu. Inti il-verb ta' Alla mamul bniedem. Aħna nadurawk mulej Ġesu. Inti Kristu, iben ta' Alla l-ħaj. Aħna nadurawk mulej Ġesu. Inti il-ħalliq u s-sit tal-univers. Aħna nadurawk mulej Ġesu. Inti dak li bis-seta tiegħu iżomm kollox fl-eżistenza. Aħna nadurawk mulej Ġesu. Inti triq li twassalna ant il-Missier. Aħna nadurawk mulej Ġesu. Inti il-verità li kont sa minn dejjem. Aħna nadurawk mulej Ġesu. Inti d-dawl li ġejt biex tkeċċi d-lamijiet tad-dinja. Aħna nadurawk mulej Ġesu.
Kristu qed jgħix fostna permezz tal-Knisja tiegħu u permezz tal-għaqda li huwa ried li jkun hemm bejn il-bnedmin. Għalkemm din il-għaqda mhux dejjem tidher kif wieħed jista' jistenna, imma bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li huwa sabwab fuq din il-Knisja teżisti dejjem f'kull min għandu rieda tajba. L-Ispirtu Santu jaħdem fil-Knisja u allura f'kull wieħed minna biex insaħħu din l-għaqda u nxerduha ma' kull imkien biex tidher aktar il-preżenza tal-mulej fostna. Il-Knisja qatt ma qatet qalba fid-diffikultajiet u l-persekuzzjonijiet li għaddejja minnhom u allura lanqas aħna ma għandna naqtaw qalbna għax l-Ispirtu Santu bil-preżenza tiegħu fina qiegħed jaħdem għalina u bina. Ima tagħna lejn Sidna Ġesu Kristu s-saċerdot ewlieni u l-vittma tas-sagrifiċċju tal-liġi l-ġdida li ħelisna minn tnubietana billi ngħidulu glorja u tifħir lilek Kristu. Mulej, intant ħabbejtna li ġejt fostna biex tmut għalina. Glorja u tifħir lilek Kristu. Int ma ġejtx fid-dinja biex tagħmel ħaq minna, iżda biex issalva permezz tad-demm imqaddes tiegħek. Glorja u tifħir lilek Kristu. Int trid tilbes il-ġisem tagħha tad-dnub biex tneħħi d-dnub tal-bnedmin. Glorja u tifħir lilek Kristu. Int vittma ta' tpattija d-dnubiet tal-umanità. Glorja u tifħir lilek Kristu. Bis-sagrifiċċju tiegħek imwettaq fuq il-Kalvarju, int terġajt ħabbibtna ma' Alla. Glorja u tifħir lilek Kristu. Int rid li dan l-istess sagrifiċċju sal-aħħar ta' żminijiet jibqa' jiġi imġedded fuq l-artali tagħna. Glorja u tifħir lilek Kristu. Fid-diskors tiegħu fl-aħħar ċena, Ġesu jurina l-preżenza tiegħu fostna għax huwa t-triq, il-verità u l-ħajja. Nimxu lejn il-missier permezz tiegħu għax huwa t-triq. Nemmnu fil-missier permezz tiegħu
għax huwa jwaslinna l-verità. Ngħixu fil-missier u għall-missier permezz tiegħu għax huwa il-ħajja. Huwa jurina kemm hu dejjem lest biex jagħtina l-għajnuna. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jien hu t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Kieku għarfu lili, kontu tarfu wkoll il-missieri. Min issa l-qudiem tarfuh u rajtuh. Qallu Filippu: Mulej, urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġbu: Ili daqshekk magħkom u int Filippu għadek ma raftnix? Min ra lili ra lill-missier ukoll. Kif tasal int li tajt urina l-missier? Ma temminx li jien fil-missier u l-missier fija? Il-kliem li tgħidilkom jien ma ngħidux minn rajja, iżda l-missier li għammar fija qiegħed iwettaq l-emil. Emnuni, jien fil-missier u l-missieru fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuh minħabba fl-emejjel stess. Fis-sewwa ngħidilkom, min jemmen fija u wkoll għad jagħmel l-emil illi qiegħed nagħmel jien, u aktar minn hekk għad jagħmel, għax jien sejjer għand il-missier, u jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jien nagħmilha, biex il-missier ikun imsebbaħ f'ibnu. Iva, jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jien nagħmilha. Mulej Ġesu, nafdawlek lill-poplu tal-Afganistan biex tieħu ħsiebu u tiqaf miegħu. Ismana nitolbuk mulej. Nafdawlek lil dawn l-Afgani li ħallew djarhom biex ifittxu ħajja aħjar. Ħu ħsiebhom u jipprovdilhom dak li għandhom bżonn. Ismana nitolbuk mulej. Nafdaw lil dawk l-ommijiet li biex jiddefendu lill-uliedhom ippruvaw jagħmlu mill-kollox għal ġid tagħhom. Ismana nitolbuk mulej. Ġib il-paċi tiegħek fil-postijiet kollha fejn hemm il-ġlied
u għamel li dawk kollha li qed jagħmlu l-ħsara jindunaw illi bil-paċi biss tista' tintrebaħ kull gwerra. U jindunaw ukoll li l-ġlied iġib biss firda. Ismana nitolbuk mulej. You were the Word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you, our Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus.
you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. How sweet is your name, how good you are. We love to sing of your name, Lord. Love to sing of who you are. Death could not hold you. The veil tore before you. You silenced the boast of sin and grave. The heavens are roaring, the praise of your glory. For you are raised to life again. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful Naduraw ko Ġesu mberku, aħna li ninsabu hawnhekk quddiemek din is-sija ta' talb għal poplu tal-Afganistan. Aħna grupp ta' 5 persuni involuti fil-pastoral care u chaplaincy fl-iskejjel tal-Knisja nirrappreżentaw is-Segretarjat għall-Edukazzjoni Nisranija. Għandi lej chaplain is-sur David Portelli, chaplain ta' St. Augustine, il-Father Terence li huwa il-College chaplain ta' St. Augustine, lil-sur Andrew Borch, involut fil-pastoral care, u lil-Father Chris Buġeja, il-chaplain ta' Our Lady's Immaculate School tal-Ħamrun. Ħanieħdu 4 temi għal din is-sija ta' talb bejnietna. It-temi huma il-paċi, il-protezzjoni, nitolbu l-protezzjoni tal-mulej, it-tema tar-refuġjati u l-aħħar tema hija it-tama u l-fiduċja sħiħa fil-mulej. Għal benefiċċju ta' kulħadd, it-talb tagħna se jkun bil-Malti u bl-Ingliż. Ħanibdew bit-tema tal-paċi. U ħanibdew b'talba li għamel Papa Franġisku għal paċi. Provajna kemm il-darba u tul is-snin twal, provajna li nsolvu l-konflitti bl-almu tagħna, bil-qawwa ta' jdejna. Kemm rajna jew esperjenzajna momenti ta' ostilità u dlam.
kemm demm xerret, kemm ħajjiet tfarku, kemm tagħmiet indifnu. Imma l-isforzi tagħna kienu kollha għal xejn. Issa mulej, ejja għenna, għatina sliem, għallimna l-paċi. Mexxilna l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Iftħilna għajnejna u qlubna, watina l-kuraġġ li ngħidu daqshekk gwerer, daqshekk ġlied. Bil-gwerer kollox jintelef. Rawwen f'qalbna l-kuraġġ biex nagħmlu deċiżjonijiet konkreti biex inġibu l-paċi. Mulej Alla ta' Abraham, Alla tal-profeti, Alla tal-imħabba. Int ħloqtna u sejjaħtilna biex ngħixu taħwa. Għatina l-qawwa f'kull ħin biex inkunu strumenti tal-paċi. Għatina li naraw li l-kull min niltaqgħu miegħu bħala ħuna u oħtna. Għamilna sensittivi għal karba ta' ħutna fid-dinja kollha. Joqorbu biex nibdlu l-odda tal-qerda f'odda ta' sliem, biex nibdlu il-biża f'fiduċja u t-tilwim f'maħfra. Ħalli ħajja ġo fina il-fjamma tat-tama sabiex bil-paċenzja u l-perseveranza nażlu dialogu u r-rekonċiljazzjoni. B'dan il-mod jalla sliem fl-aħħar isaltan u l-kliem firda, mibeda u gwerra jitkeċċew mill-qalb ta' kull bniedem. Mulej, razzan il-vjolenza fil-sienna u fidejna, ġeddet qalbna u moħħna sabiex il-kelma li tiġborna fl-imkien tkun aħwa u sabiex l-istil ta' ħajja tagħna ikun dejjem dak ta' sliem. Shalom, peace, salam. Silta mill-messaġġ tal-Papa Emeritu Benedittu 16 fil-Jum Dinji għal-Paċi 2013. Il-kisba tal-paċi fuq kollox tiddependi mill-għarfien li falla aħna familja waħda ta' bnedmin. Din il-familja kif tallimna l-enċiklika Pacem in Terris imibnija fuq relazzjonijiet interpersonali u istituzzjonijiet li jieħdu n-nifs mill-aħna komunitarju. Ħaġa li titlob ordni morali intern u estern fejn fi qbil mal-verità u l-ġustizzja. Id-drittijiet u d-dmirijiet reċiproċi huma ġenwinament rikonoxxuti. Il-paċi hi ordni li jieħu l-ħajja u l-integrità tiegħu mill-imħabba b'mod li l-bżonnijiet ta' ħaddieħor inħossuhom tagħna. Naqsmu l-ġid tagħna mal-oħrajn u nitħabbu biex fid-dinja kollha ikun hawn komunjoni akbar ta' valuri spiritwali. Dan hu l-ordni li jinkiseb fil-libertà li trid tkun konsistenti mad-dinjità tal-persuni li mill-istess natura tagħhom ta' esseri razzjonali jieħdu fuqhom ir-responsabilità tal-azzjonijiet tagħhom. Il-paċi mhijiex ħolma jew xi utopja. Hi possibbli. Il-ħarsa tagħna hemm bżonn tinżel aktar fil-fond li hemm id-dera u l-fenomeni superfiċjali biex tiddexxerni realtà pożittiva li teżisti fil-qlub tal-bnedmin. Għax kull raġel jew mara, kull maħluq ġie maħluq fuq ix-xbieħa ta' Alla u huma msejħa jikbru u jagħtu semhom fil-bini ta' dinja ġdida. Alla nnifsu bl-inkarnazzjoni ta' ibnu u l-missjoni tiegħu ta' fidwa daħal fl-istorja u ġab miegħu ħolqien ġdid u paċ ġdid bejn Alla u l-bniedem biex hekk tana qalb ġdida u roħ ġdida.
If we really believe in peace and truly yearn for it to reign over all the earth, let us start from our immediate surroundings, from our families and friends. Let us open our hearts and our ears to the needs and hopes and the fears of those around us. Let us put aside our differences and work together for a more understanding environment. It may be easy for us to pray for peace in far-flung places around the world without feeling any connection to those who are involved. Let us give God permission to change our hearts, to be more compassionate and empathic with those who are suffering the ravages of armed conflicts. Let us not give up on our brothers and sisters of whatever creed or no creed who are enduring this time of fear and suffering. Għal min għandu l-Bibja ħdejh jista' jsegwi Salm 10. Għaliex mulej intek imbiet, għaliex tinħeba wara l-bżonn. Fik buritu l-ħażin l-fqir jaħqar, jaqbdu fin-nases li nasablu. Il-ħażin jiftaħar bix-xewqat ta' qalbu. Fir-reba tiegħu jisħet u jżeblaħ lil mulej. Fik buritu ikasbar lil mulej u fix-xejn ma jfittxu u Alla ma jidħolx fi ħsibijietu. Jirnexxi dejjem fi triqtu xejn ma jilħqu mill-ġudizzji tiegħek, bl-edewwa tiegħu jiddieħak. Jgħid f'qalbu ma niċċaqlaqx. Min nisel għal nisel ebda ħsara ma tilħaqni. Saħta u dnewwa fuq fommu, għawċ u ħsara fuq l-senu. Wara l-ħitan ta' sejjeħ jissajja, fil-moħbi joqtol nies bl-ħtija, għajnej ifittxu lill-imsejken. Jasses fil-moħbi bħal il-jun fil-bejta, jasses biex l-fqajjar jaħtaf, jaqbdu u jikkaxkru fix-xibka. Jitbaxxa mal-art jinxteħet, l-imsejkna jaqgħu taħt il-qilla tiegħu. Jgħid bejnu beruħu, Alla nesa, ħeba wiċċu ma jħaresx iżjed. Mulej, erfa' idek u Alla, la tinsihomx lill-imsejknin, għax għandu l-ħażin ikasbrek u Alla u jaħseb li jint ma tfittxux. Int tara ta' bilħaq l-għawċ u l-ħsara u taħseb biex fidejk taħodhom. Fidejk jintelaq l-imsejken, tal-iltim int sirt lajnuna. Kisser int id-drieħ il-ħażin u l-midneb, ilħaqlu ħżunitu sakemm ma siblux iżjed. Sultanu l-mulej għal dejjem ta' dejjem, inqerdu l-ġnus minn artu. It-talba tal-imsejken smajta mulej, int taqtalhom ix-xewqa ta' qalbhom biex tagħti raġun lill-iltim u l-maħqur u bniedem tal-art ma jbeżax aktar. Just
Mulej li nsabu qudiemek għax nemnu li inti tipproteġina bl-imħabba tiegħek, bil-ħnina u l-maħfra. Nixtiequk tkompli tagħtina din il-protezzjoni biex kun nistgħu ngħinu lil ħaddieħor fid-dinja, mod partikolari dawk il-persuni li għaddej momenti ta' diffikultà ħabba li mhumiex protetti, ma jħossuhomx milquha f'pajjiżhom. Ta' spiss nisimgħu lajta ta' xi ħadd fid-dinja jgħajjat għal paċi u għal protezzjoni. Iżda l-koll nafu li l-paċi hemm bżonn li tinbena anke hawn f'pajjiżna. Il-gwerra ma tagħmel ebda ġid. Anzi, hija traġedja terribbli li tqajjem biss erda u mewt u ma ssolvi ebda problema. Il-paċi hija libertà u ġustizzja. Hija triq għal dinja aħjar li fiha kulħadd ikollu l-istess drittijiet, l-istess dinjità, l-istess protezzjoni. Ser nisimgħu issa silta Littra San Pawl Apostlu lir-Rumani, kapitlu 12, versi 15 sa 21 għal min jixtieq isegwi magħna, din ser tkun bl-Ingliż. Rejoice with those who rejoice. Mourn with those who mourn. Live in harmony with one another. Do not be proud, but be willing to associate with people of low position. Do not be conceited. Do not repay anyone evil for evil. Be careful to do what is right in the eyes of everyone. If it is possible, as far as it depends on you, live at peace with everyone. Do not take revenge, my dear friends, but leave room for God's word. For it is written, "It is mine to avenge, I will repay, says the Lord." On the contrary, if your enemy is hungry, feed him. If he is thirsty, give him something to drink. In doing this, you will heap burning coals on his head. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. F'din is-silta li għadna kemm smajna, San Pawl jistedinna nirriflettu fuq il-virtujiet essenzjali għall-għaqda u l-paċi fil-ħajja tagħna. Fuq kollox il-virtu tal-imħabba li tisboq il-mibeda u l-firda. L-imħabba vera tfittex dejjem il-paċi, il-protezzjoni u r-rikonċiljazzjoni. Ser nisimgħu issa silta mużikali li tgħinna nirriflettu kif Ġesu huwa l-imħabba, il-ħajja u l-paċi. Jesus is the one
associated. Jesus is the next to be cloned. He's the homeless to be taken in. Jesus, he's the sick to be Il-paċi tiddependi minni. Ma nibnix il-paċi meta ma napprezzax l-isforzi, il-kwalitajiet tajbin. Nipretendi dak li huwa impossibbli u nkun indifferenti għal dak li qiegħed iġarrab ħaddieħor. Ma nibnix il-paċi meta ma nitlobx skuża, ma naħfirx u ma nurix kompassjoni lejn il-proxmu li jiżbalja. Ma nibnix il-paċi meta nagħlaq il-qalb, il-fomm u l-idejn tiegħi għall-oħrajn. Ma nibnix il-paċi meta naħli tant riżorsi fuq dak li huwa frivoli u mhux dejjem neċessarju, minflok fuq dak li huwa tassew jagħtik glorja u huwa essenzjali. Iżda nibni l-paċi meta napprezza l-isforzi u l-kwalitajiet ta' dawk ta' madwari u nifhem l-umanità tant fraġli tagħna.
Nibni l-paċi meta nitlob apoloġija u naħfer bħalma taħfer li jent mulej. Nibni l-paċi meta nnuri dejjem qalb miftuħa, kompassjoni lejn il-proxmu u attenzjoni għall-esperjenzi kemm sbieħ u anke negattivi li għaddu minnhom ħuti umani, huma minn fejn huma madwar id-dinja. Nibni l-paċi meta napprezza dak li tipprovdili mulej, mingħajr ma nagħti importanza dak li ma jagħtikx ġieħ. Nibni l-paċi meta minflok le ngħid iva. Minflok nirrabja naħfer. Minflok il-mewt nażel il-ħajja. Minflok iċ-ċentru inkun jien, tkun dejjem int mulej. We would like to conclude with a prayer, a call to prayer and protection for Afghanistan. We pray for peace, protection, and safety for the people in Afghanistan who are displaced, fearful, and persecuted. We pray for protection and safety for the most vulnerable among the Afghan people, including women, children, the elderly, and the sick. We pray for the safety and freedom for all Afghan Christians who may suffer persecution because of their beliefs. Mulej Ġesu. Nħsadna meta ftit ġranet ilu rajna dawk ix-xeni mill-Afganistan ta' nies jaħarbu biex jippruvaw isibu refuġju f'pajjiż ieħor. Kienu qed jaħarbu mill-biżgħat u mill-persekuzzjoni li jista' jkollhom. Aħna konna fil-kumdita tad-dar tagħna naraw dawk ix-xeni. U forsi l-għada omna u komplejna bil-ġurnata tagħna. Mentri dawk in-nies ma kinux jafu x'se jsir minnhom lanqas fi 3 minuti. Forsi aħna bil-kumdita tad-dar tagħna nidraw dawn ix-xeni ta' nies jaħarbu minn pajjiż għal ieħor. Drajna x-xeni ta' nies jerqu fl-ibħra tagħna. Drajna x-xeni ta' nies jitlu f'artna stess. U forsi ninsewmu li inti wkoll bħalhom kellek taħrab minn pajjiżek. Inti flimkien ma' ommok, komissierek, Giuseppi, kellkom taħarbu mit-teddida u l-persekuzzjoni ta' Erodi. Inti kont għadek żgħir, kont għadek tifel tarbija. Imma kellek taħrab il-bot, bħalma kellhom jaħarbu l-bot in-nies tal-Afganistan,
bħalma kellhom jaħarbu l-bot minn pajjiżhom tant nies u tant refuġjati oħra. Kullum mulej ħanfakruk ftit f'din il-ġrajja illi seħħet ftit wara twelid tiegħek. Ftit wara li rċevejt tliet rigali sbieħ. Imma ma tantx kellek ċans tgawdihom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Meta telqu il-maġi, der anġlu tal-mulej f'ħolma lil Ġuseppi u qallu: Qum, ħu miegħek lit-tifel u lill-ommu u waħrab lejn l-Eġittu. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jien, għax Erodi se jfittex lit-tifel biex joqtlu. Ġuseppi qam, ħa miegħu lit-tifel u lill-ommu bil-lejl u telaq lejn l-Eġittu. U baqa' hemmhekk sal-mewt ta' Erodi biex hekk iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal bil-Eġittu sejjaħt lill-ibni. Erodi mbagħad meta ra li l-maġi kienu daħku bih inkorla bisħieħ u bagħat joqtol f'Betlem u fl-inħawi kollha tagħha li tfalsu bin kollha ta' minn sentejn l-isfel, skont iż-żmien li sar jaf mingħand il-maġi. Imbagħad seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Ġeremija meta qal: Frama nstema' leħen, biki u l-fiq kbir. Rakel tibki lill-ulieda u ma tridx min ifarraġa għax m'għadhomx iżjed. Meta miet Erodi, der l-anġlu tal-mulej f'ħolma lil Ġuseppi fl-Eġittu u qallu: Qum, ħu miegħek lit-tifel u lill-ommu u werġa' lura lejn l-art ta' Iżrael. Għax mietu dawk li kienu jfittxu l-ħajja tat-tifel. Ġuseppi qam, ħa miegħu lit-tifel u lill-ommu u mar fl-art ta' Iżrael. Imma billi sema li fil-ludija kien qiegħed isaltan Arkelaws flok Erodi missieru, beża' jmur hemm. Fuq twissija li kellu fil-ħolm, telaq lejn il-ħawi tal-Galilija u mar joqgħod f'belt jisimha Nażaret biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeti. Ikun jissejjaħ Nażri. Ma nafux kemm domt l-Eġittu mulej Ġesu. Imma nafu li inti u l-familja tiegħek kellkom ix-xorti li terġgħu tmorru lura f'pajjiżkom. Dawk li llum ħarbu mill-pajjiż tagħhom ma jafux għax jerġgħu jirritornaw lejn darhom. Ma fadlilhom xejn. Imma llum nitolbuk biex tgħinhom jibqgħu jittamaw. Bħalma talab is-Salmista f'Salm 146. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Infaħħar lill-mulej tul ħajti kollha. Nanni lill-Alla tiegħi kemm indum ħaj. La tittamawx fil-kbarat, għax il-bniedem ma jsalvakomx. Ma li toħroġ ruħu lejn l-art jerġa' jmur u jintemmu dakinhar ħsibijietu. Imma ħieni min falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu.
min għandu tama fil-mulej Alla tiegħu li jagħmel is-sema, l-art u l-baħar u kull ma jinsab fihom. U li jżomm kelmtu għal dejjem li jagħmel ħaq lil maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej li jeħles lill-imjasrin. Il-mulej li jiftaħ għajnejn il-għomja. Il-mulej li jerfa lill-milwijin. Il-mulej li jħobb lill-ġusti. Il-mulej li jħares lill-barranin. U li jżomm lill-iltim u lill-armla. Imma lill-ħżiena iħarbtilhom triqathom. Il-mulej isaltan għal dejjem. Alla tiegħek Sion, minn nisel għal nisel. F'dan is-salm mulej tfakkarna li inti dejjem maż-żgħir. Inti mal-batut. Inti mal-barrani. Inti mal-refuġjat. U bħalma is-salmista kemm il-darba kien jiktiblek biex tisma' l-għajta tiegħu. Illum nitolbuk tisma' t-talba tagħna. Imma nitolbuk iktar biex tisma' l-għajta ta' tant nies maħrubin minn pajjiżhom. Kif anke se nisimgħu f'din il-kanzunetta illi ġib li sem Ice Cream u li hija kanzunetta dedikata lil dawn in-nies illi llum qed nitolbu għalihom. Thousands of migrants are welcome. Growing crisis in Europe, its borders buckling as it faces the largest migration since World War II. I'm sitting alone over here, got my eyes full of tears, lost my job, no career, so confused that I fear that the world will remember me. I am a refugee, somebody help me please, ease the pain. It's my scream, it's my scream, somebody help me please, I need this pain to ease. It's my scream, it's my scream, somebody help me please, I'm on my knees. I don't know what to do, lost my girl, Emma too. Had a friend that I once knew, he disappeared without a clue. Now I'm stuck, breaking the rules, mama told me always be true. What should I do? My sky is no longer blue. I'm a refugee, can you please help me? I'm in need. I'm a refugee, can you please help me? I'm in need. I'm a refugee, can you please help me? I'm in need. I'm a refugee, can you please help me? I'm in need. It's my scream, it's my scream, somebody help me please, I am a refugee. It's my scream, it's my scream, somebody help me please, I'm on my knees. Whoa, I'm on my knees. On that day I had her, she was lovely, always cared. When she died, she was scared, a memory I cannot bear. Now my life is so cold, I can't do it anymore, as the pain inside is too much to hold.
a soldier. We're right here, searching for some shelter. We need us some water. That mother over there's in disorder. Why don't you go and tell her? Her son died trying to jump this border. Why do you ignore her? You don't know her? The weather's getting colder. She needs somebody hold her. Is it really over? The world is so mean. It's my scream, it's my scream. Somebody help me, please. I am a refugee. It's my scream, it's my scream. Somebody help me, please. I'm on my knees. I'm on my knees. Somebody help me, please. It-tema ta' dawn il-ftit minuti ta' riflessjoni hija it-tama maquda mal-fiduċja fil-mulej. It-tama tagħti ħajja. Tagħti raġuni għaliex għada nerġgħu inqumu nagħmlu kuraġġ u nibqgħu mexxin pass wara pass. Min ikollu it-tama mqar ftit ġo qalbu jibda jgħix, ikompli jgħix. U mhux hekk biss, imma talli joħroġ minnu nnifsu u jkun kapaċi jakkumpanja, iwieżen, iwassal lill-oħrajn sabiex jgħixu bisħiħ. It-tama li għada jkun aħjar. It-tama li nitalmu mill-esperjenzi li għaddejna minnhom. It-tama ġalna noħolmu f'dinja aħjar milli hi. Mhux dinja tal-ħolm, imma dinja reali. It-tama terġa' tnissel fina ir-realtà ta' dak li ħala Alla il-għam tal-ħolqien tad-dinja ta' madwarna. Paċi, slim, li niftehmu bejnietna. Ma jfissirx li bil-fors naqblu, imma t-tama li nimxu l-qoddim. Fejn hemm it-tama hemm il-fiduċja. Fiduċja fil-ħalliq tagħna. Imma tibda timbet ukoll il-fiduċja f'xulxin. Timbet, tissaħħaħ, titqawwa. U fejn hemm il-fiduċja skur li l-pjanijiet jinbidlu għal ġid tal-umanità. Għax ma jistax ikun hemm tama u fiduċja mingħajr imħabba. Il-biża ma titlaqx għax qiegħda hemm reali fil-ħajja tal-bniedem. Imma t-tama ma tħallijiex tolli rasa u tieħu s-sopravvent fuq il-ħajja tiegħu. Huma bosta fatturi li jistgħu jġaluna nittamaw. Ħarsa lejn Ġesu sagramentat. Ħarsa lejn il-kurċifiss. Tista' tkun song. Jista' jkun xi ħadd qrib tagħna. Jista' jkun li xi ħadd jgħid l-esperjenza tiegħu jew tagħha u jimlilek qalbek b'ħafna tama. Jista' jkun ġest sabiħ, ġest uman, xi ħadd ftakar fik u jarġa' jnissel fik ħafna tama u ħafna fiduċja. Rigali ċkejknin li nistgħu nagħtu lil xulxin u lil bosta aħwa madwar id-dinja. Il-kantanta Birdie dal-aħħar għaltinna
u qalet li d-dinja kollha, it's okay to be lost sometimes. It's okay. But there is always hope for tomorrow. Hope for a better day. U aħna mulej li nemnu fik, it-tama tagħna hija fik, il-fiduċja tagħna hija fik. U għalhekk qegħdin nitolbu mhux biss għalina nfusna, imma għal dawk il-bosta nies uħudna li lin mixtutna illi forsi għal xi raġuni oħra titilfu it-tama tagħhom jew qed jonqsu mill-fiduċja. Hawnhekk nixtieq niftakar ftit fil-kliem tal-Qaddis Papa Giovanni Paolo II. There is no evil to be faced that Christ does not face it with us. There is no enemy that Christ had not already conquered. There is no cross to bear that Christ has not already borne for us and does not bear with us. I plead with you, never ever give up on hope, never doubt, never tire, and never become discouraged. Be not afraid. Da xej pawsa ta' skit. Qudiem Ġesu sagramentat. Sa nisimgħu issa Ilanja Be Not Afraid, kantata minn John Michael Talbot. You shall cross the barren desert, but you shall not die of thirst. You shall wander far in safety, though you do not know the way. You shall speak your words in foreign lands, and all will understand. You shall see the face of God and live. Be not afraid. I go before you always. Come, follow me, and I will give you
all because of me. Blessed, blessed are you. Be not afraid. I go before you always. Come, follow me, and I will give you I go before you always. Come, follow me, and I will give you rest. Be not afraid. I go before you always. Come, follow me, and I will give you Wara dik il-għanja talba sabiħa li min jimxi wara l-mulej jintela bit-tamo u l-fiduċja, sa nisimgħu silta mill-qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja għal min qed isegwina ħanaqraw silta mill-kapitlu 43. Imma issa dan jgħid il-mulej, la tibżax għax jien fdejtek, jien sejjaħtlek bismek, inti tiegħi. Anke jekk tgħaddi mill-ilma, jiena miegħek. Jekk taqsam ix-xmajjar ma jerqukx. Anke jekk tgħaddi min-nar ma tinħaraqx. U l-fjamma ma tibelekx, għax jien il-mulej Alla tiegħek. Pawsa qasira ta' skit. Sa niddedikaw din it-talba li sa ngħidu issa lil kull wieħed u waħda minna, imma b'mod partikolari
għal poplu tal-Afganistan li għalih din il-ġurnata ta' talb hija iddedikata. Sa nitolbu wkoll għad-dinja kollha, nitolbu għal daw kollha li f'xi momenti tal-ħajja tagħhom jew bħalissa qed tonqoshom it-tama, qed tonqoshom il-fiduċja. Biex il-Mulej fil-ħnina kbira tiegħu jarġa' jimlihom ftit tama, fiduċja, jibatilhom hu il-messaġġiera tiegħu b'kull forma biex il-bniedem jibqa' jittama, jibqa' jgħix, jibqa' jafda, jibqa' joħlom li għada ħatkun ġurnata aħjar. Heavenly Father, we may not understand how everything will work out, but we trust you. We do not see a way, but we know that you will make a way. We have faith at this very moment you are touching hearts. Things may look dark and bleak now, but we have faith that dawn will come. In Jesus' name, Amen. Sanala dawn il-ftit minuti ta' riflessjoni bil-klim tal-awtur tal-ittra lir-Rumani, kapitlu 15, vers 13. Alla tat-tama jimlikom il-koll bil-ferħ u slim permezz tal-fidi tagħkom. Sabiex it-tama tagħkom toktor bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Mulej, imlina bit-tama, imlina bil-ferħ. Tħallix li tgħaddi ġurnata mulej li ma tfakkarniex fit-tajjeb li hemm fil-bniedem, fil-kobor tiegħek. Imlina bl-imħabba lejn xulxin. Għatina id-don li nifhmu lil xulxin. The gift of understanding. Imma fuq kollox mulej, imlina bit-tama, b'ħafna fiduċja u mħabba. Nemnu li għada jisbaħ jum aħjar. Nittamaw fik mulej, inti l-bidu u tmiem tal-bniedem.
Aħna ġejna mill ġewwa l-parroċċa ta' San Ġiljan. Jiena Marika Boġvet, social worker bil-professjoni u iċ-chairperson ukoll ta' djakonija, tal-Kummissjoni ta' Djakonija ġewwa San Ġiljan. Jiena wkoll mill-Father Joshua Cortis mill-parroċċa ta' San Ġiljan. Se nkunu qegħdin hawnhekk biex nanimaw din il-ftit ħin ta' adorazzjoni u nitolbu għal ħutna fl-Afganistan kif talabna propju il-Papa Franġisku. Aħna fil-fatt is-siltiet li għażilna huma meħudin mill-missjoni tal-Papa nifsu li joħroġ kuljum. U kif ukoll għandna xi silta mill-klim tal-ħajja tal-Fokolarini. Mela, jalla il-Verġni Marija li bidlet l-istorja permezz tal-purità ta' qalba tejna insaffu tagħna billi nelbu l-ewwel u qabel kollox il-viċi li nwaħħlu l-oħrajn u nilmentaw dwar kollox. Salm 54. Faħru il-mulej ruħ tiegħi. L-Alla ta' Ġakob iżomm il-fidi għal dejjem. Jiżgura ġustizzja għall-oppressi. Jagħti l-ikel lil-ġuħ. Il-mulej jeħles lil-magħluqin. Faħru il-mulej ruħ tiegħi. Il-mulej jagħti l-vista lill-omja. Il-mulej iqajjem lil dawk li kienu moħħhom. Il-mulej iħobb il-ġust. Il-mulej jipproteġi lill-barranin. Faħru il-mulej ruħ tiegħi. Il-missier u l-armla li jsostni l-mulej imma jwarrab it-triq tal-ħżina. Il-mulej għandu jsaltan għal dejjem. Alla tiegħek, o Sion, permezz tal-ġenerazzjonijiet kollha. Alleluja. Faħru il-mulej ruħ tiegħi. L-edukazzjoni hija waħda mill-aktar modi effettivi biex id-dinja u l-istorja tagħna jsiru aktar umani. L-edukazzjoni hija fuq kollox kwistjoni ta' mħabba u responsabbiltà
mogħtija minn ġenerazzjoni għal oħra. Salm 111. Kemm huma kbar l-opri tal-mulej. Ix-xogħlijiet ta' jdejh huma fidili u ġusti. Żguri huma l-preċetti kollha tiegħu. Affidabbli għal dejjem ta' dejjem, maħduma fil-verità u fl-ekwalità. Kemm huma kbar l-opri tal-mulej. Huwa bagħat il-ħelsien lin-nies tiegħu. Irratifika l-patt tiegħu għal dejjem. Qaddis u tal-biża' huwa ismu. Kemm huma kbar l-opri tal-mulej. Il-biża' tal-mulej huwa l-bidu tal-erf. Prudenti huma dawk kollha li jgħixu biha. It-tifħir tiegħu jibqa' għal dejjem. Kemm huma kbar l-opri tal-mulej. L-ipokriti huma nies li jippretendu, iżejnu u jqarqu għax jgħixu maskra fuq wiċċhom u m'għandhomx il-kuraġġ jiffaċċjaw il-verità. Għal din ir-raġuni mhumiex kapaċi jħobbu tas-sew. Ipokrita ma jafx iħobb. Huma jilimitaw ruhom biex jgħixu barra mill-egoizmu u m'għandhomx is-saħħa li juru qalbhom b'mod trasparenti. Salm 96. Il-mulej jiġi biex jiġġudika l-art. Kanta lil-mulej għanja ġdida. Tkanta lil-mulej l-artijiet kollha. Ejt il-glorja tiegħu fost il-ġnus, fost il-popli kollha l-emejjel tiegħu. Il-mulej jiġi biex jiġġudika l-art. Għax il-mulej huwa kbir u ta' min ifaħru ħafna. Tal-biżaw li lin mill-allat kollha. Għax l-allat kollha tal-ġnus huma affarijiet ta' xejn. Imma l-mulej għamel il-smewwiet. Il-mulej jiġi biex jiġġudika l-art. Ħajkun ferħan is-smewwiet u tifraħ l-art.
ħalli jidwi il-baħar u dak li jimlih, ħalli il-pjanuri jkunu ferħanin u dak kollu li hemm fihom. Imbagħad is-siġar kollha tal-foresta jiferħu. Il-mulej jiġi biex jiġġudika l-art. Quddiem il-mulej għax jiġi biex jaħkem l-art, huwa għandu jmexxi d-dinja bil-ġustizzja u l-popli bil-kostanza tiegħu. Il-mulej jiġi biex jiġġudika l-art. Jalla il-Verġni imbirka Marija li kienet miftuħa biex tisma' l-kelma li saret laħam fija, tenna kuljum biex nisimgħu lil-bina fl-Evanġelju u lil ħutna b'qalb doċli, b'qalb ta' paċenzja u b'qalb attenta. Mis-Salm 78. Tinsix l-opri tal-mulej. Isma' poplu tiegħi, it-talim tiegħi. Newwel widnejk għall-kliem fommi. Se ngħid misteri ta' min qabel. Tinsix l-opri tal-mulej.
waqt li qatilhom huma fittxuh u saqsejt lil Alla mill-ġdid. Ftakar li Alla kien il-blata tagħhom u Alla loli il-fidi tagħhom. Tinsix l-opri tal-mulej. Għalkemm qalbhom ma kienx soda lejh, lanqas kienu fidili fil-qalbat tiegħu. Tinsix l-opri tal-mulej. Imma hu billi kien ħanin ħafer id-dnub tagħhom u ma qeridhomx. Ħafna drabi kien idawwar ir-rabja tiegħu u ma ħalla ebda rabja tiegħu tqum lehom. Tinsix l-opri tal-mulej. Ta' bilħaq, Ġesu jafferma li l-veru ħobs tas salvazzjoni li jittrażmetti il-ħajja eterna huwa il-laħam in-nifsu tiegħu li biex tidħol f'komunjoni ma' Alla qabel ma tosserva il-liġijiet jew tissodisfa il-preċetti reliġjużi huwa meħtieġ li tgħix relazzjoni vera u konkreta miegħu. Dan ifisser li wieħed m'għandux isegwi lil Alla fil-ħolm u fi ġbijat ta' kobor u qawwa, imma huwa għandu jkun rikonoxxut fl-umanità ta' Ġesu u bħala konsegwenza f'dik tal-aħwa li niltaqgħu magħhom fit-triq tal-ħajja. Salm 145. Ħbibek jarfu, o mulej, l-isbaħ glorjuż tas-saltna tiegħek. Ħalli x-xogħlijiet kollha tiegħek jirringrazzjawkom, mulej, u ħalli l-fidili tiegħek ibirkuk. Ħallihom jiddiskutu dwar il-glorja tas-saltna tiegħek u tkellem dwar il-qawwa tiegħek. Ħbibek jarfu, o mulej, l-isbaħ glorjuż tas-saltna tiegħek. Taraf lill-irġiel il-qawwa tiegħek u l-isbaħ glorjuż tas-saltna tiegħek. Is-saltna tiegħek hija saltna għall-etajiet kollha u l-ħakma tiegħek tibqa' ġenerazzjonijiet kollha. Ħbibek jarfu, o mulej, l-isbaħ glorjuż tas-saltna tiegħek. Il-mulej hu ġust f'kull mod tiegħu u qaddis fix-xogħlijiet kollha tiegħu. Il-mulej hu viċin dawk kollha li jsejħulu lil dawk kollha li jsejħulu fil-verità. Ħbibek jarfu, o mulej, l-isbaħ glorjuż tas-saltna tiegħek.
Ġesu, irrid niftaħ li l-nifsi għal-kelma tiegħek. Ġesu, iftaħni biex nisma' lilek. Ġesu, fejja il-qalb tiegħi milli tkun magħluqa. Saħħaħ li qalbi, saffijili mill-għaġla, saħħaħ li qalbi bil-paċenzja. Mis-Salm 28. Imbierek il-mulej għax sema it-talba tiegħi. Isma' l-leħen tat-talba tiegħi. Meta nibki bil-lejl. Erfa' jdejk lejn is-santwarju qaddis tiegħek. Il-mulej huwa l-qawwa tiegħi u t-tarka tiegħi. Fih qalbi tafda u nsib l-għajnuna. Allura qalbi teżalta u bil-kanzunetta tiegħi nirringrazzjah. Imbierek il-mulej għax sema it-talba tiegħi. Il-mulej huwa l-qawwa tal-poplu tiegħu. Is-Salvatur tal-midluk tiegħu. Sal fil-poplu tiegħek u mbierek il-wirt tiegħek. Itmaħħom u ġorrom għal dejjem. Imbierek il-mulej għax sema it-talba tiegħi. Għaliex tneħħi minn persuna waħda dak li mhux biżżejjed biex titma' lil kulħadd xorta waħda? F'termini umani huwa illoġiku imma mhux għal Alla. Din hija lezzjoni kbira għalina. Tgħidilna li l-mulej jista' jagħmel ħafna bil-ftit li aħna npoġġu għad-dispożizzjoni tiegħu. Ikun tajjeb li nistaqsu lilna nfusna kuljum, x'nibgħat għand Ġesu illum? Hu jista' jagħmel ħafna b'waħda mit-talb tagħna, b'ġest ta' karità għal ħaddieħor, anke b'waħda mid-dbatijiet tagħna moddija għal ħniena tiegħu. L-affarijiet żgħar tagħna lil Ġesu u hu jagħmel il-mirakli. Hekk Alla jħobb jaġixxi u jagħmel affarijiet kbar billi jibda minn dawk l-affarijiet żgħar, dawk mottija liberalment. Salm 81. Ikanta bil-ferħ lill-Alla l-għajnuna tagħna. Hu melodija u ħoss it-timbrell, l-arpa pjaċevoli u l-lira, daqqa trombi fil-qamar il-ġdid, fil-qamar sħiħ, fil-festa solenni tagħna. Ikanta bil-ferħ lill-Alla l-għajnuna tagħna.
għax huwa statut fl-Iżrael ordinanza ta' Alla ta' Ġakobb min għamilha digri tal-Ġuseppi meta ħareġ mill-art tal-Eġittu. Kanta bil-ferħ lill-Alla l-għajnuna tagħna. M'għandu jkun hemm l-ebda Alla stramba fostkom, lanqas m'għandek tqim lil xi Alla aljeni, jien il-mulej, jien Alla tiegħek, imexxik mill-art tal-Eġittu. Kanta bil-ferħ lill-Alla l-għajnuna tagħna. Il-bidu tad-dialogu ħafna drabi jseħħ mhux permezz tal-kliem imma ta' skiet, billi ma tinsistix, billi bil-paċenzja tibda mill-ġdid tisma' lill-oħrajn. Tisma' dwar il-ġlidiet tagħhom, dwar dak li jġorru ġewwa fihom. Il-fejqan tal-qalb jibda bis-smigħ. Is-smigħ huwa dan dak li jġib lura l-qalb. Mis-Salm 113. Imbirek l-isem tal-mulej għal dejjem. Faħru għad-dejja tal-mulej. Faħru isem il-mulej. Kun imbirek isem il-mulej min issa u għal dejjem. Imbirek l-isem tal-mulej għal dejjem. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun imfaħħar l-isem tal-mulej. Oli fuq il-ġnus kollha l-mulej. Il-fuq ismewiet il-glorja tiegħu. Imbirek l-isem tal-mulej għal dejjem. Minu bħal mulej Alla tagħna li jħares lejn ismewiet u lejn l-art.
huwa jqajjem mit-trab lill-lumli u jolli lill-fqajrin mill-ħofra. Imbierek l-isem tal-mulej għal dejjem. Ġesu jitlob għalija. Kull wieħed minna jista' jġorr dan f'qalbu. Ma rridux ninsew dan anke fl-ar momenti. Aħna diġà nilqgħuhom fid-dialogu ta' Ġesu mal-Missier, f'komunjoni tal-Ispirtu Santu. Ġejna mixtieqa minn Kristu Ġesu u anke fis-sija tal-passjoni, mewt u qawmien tiegħu. Kollox ġie offrut għalina. U allura bit-talb u bil-ħajja fadal biss li jkollna kuraġġ u tama. U b'dan il-kuraġġ u t-tama li tħoss profondament it-talba ta' Ġesu u li nibqgħu għaddejjin biex ħajjitna tkun waħda li nagħtu glorja lil Alla fl-għarfien li hu jitlob għalija lill-Missier li Ġesu jitlob għalija. Salm 23. Il-mulej huwa r-rajt tiegħi, m'hemm xejn li jrid. Il-mulej u r-rajt tiegħi jien ma rridx. Fil-marat ħodor huwa jagħtini l-mistrieħ, ħdejn l-ilmijiet ta' serħan imexxini huwa jġeddet ruħi. Il-mulej u r-rajt tiegħi m'hemm xejn li rrid. Huwa jiggwidani fi toroq it-tajbin f'ġieħ ismu. Anke jekk nimxu fil-wied mudlam, ma nibża mill-ebda ħażen għalik qiegħed in-naħa tiegħi bil-virga tiegħek u l-istaff tiegħek li jagħtini kuraġġ. Il-mulej u r-rajt tiegħi m'hemm xejn li rrid. Int xerret il-mejda qudiemi quddiem id-dewwa tiegħi. Inti tidlikli rasi biż-żejt, it-tazza tiegħi tfur. Il-mulej u r-rajt tiegħi m'hemm xejn li rrid. It-tjubija u l-qalb tajba biss iseguni. Il-ġranet kollha ta' ħajti u jien noqgħod fid-dar tal-mulej għas-snin li ġejjin. Il-mulej huwa r-rajt tiegħi m'hemm xejn li rrid.
jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed, għandu joqgħod wara kulħadd u jkun il-qaddej ta' kulħadd. F'kumment fuq din il-kelma ta' Ġesu, Kjara Lubik issuġġeriet kif nistgħu ngħixuha. Jitgħid hekk. Fil-ħafna okkażjonijiet li jkollna fil-ħajja ta' kuljum, irridu nażlu l-aħħar post ma' Ġesu. Ninataw xi biċċa xogħol importanti, m'għandniex inħossu li aħna xi ħadd u m'għandniex nagħtu lok għas-suppervja u l-gburija. Irridu niftakru li l-aktar ħaġa importanti hi li nħobbu lil proxmu tagħna. Irridu napprofittaw ruħna minn din is-sitwazzjoni ġdida biex naqdu aħjar lil ħutna, bla ma ninsew nieħdu ħsieb dawk li jidhru affarijiet żgħar, ir-rabtiet ta' bejnietna, id-dmirijiet umli ta' kuljum, l-għajnuna lil ġenituri, il-paċi u l-armonija fil-familja, l-edukazzjoni ta' wliedna. Iva, jiġri x'jiġri, irridu niftakru li Kristjaneżmu ifisser inħobbu u nippreferi l dawk li huma fl-aħħar post. Jekk ngħixu b'dan il-mod, il-ħin kollu nkunu qed nibnu s-saltna ta' Alla fuq din l-art. U għal dan l-isforz tagħna, Ġesu wiegħed li l-bqija jingħatalna bżieda, saħħa, ġid, abbundanza f'kollox, biex ikollna x'inqasmu lill-oħrajn u hekk insiru dirgħin tal-providenza t'Alla għal ħafna. Jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed, għandu joqgħod wara kulħadd u jkun il-qaddej ta' kulħadd. Huma sejrin ma' Ġesu lejn Kafarnaum, id-dixxipli bdew jiddiskutu fuq min kien l-akbar wieħed fosthom. Iżda meta Ġesu saqsihom fuq xiex kienu qed jitkellmu, ma kellhomx il-kuraġġ iwiġbuh. Forsi għax bdew jistħu xi ftit, fit-triq kienu għadu jitħattu bejniethom u fuq min kien l-akbar. Ġesu kien tkellem ħafna drabi fuq id-tbatija li kienet qed tistennih. Imma għal Pietru u għall-oħrajn dak kien diskors tqilu wisq biex jifhmuh u jaċċettawh. Tantu hekk li kien wara l-esperjenza tal-mewt u l-qawmin tiegħu li ndunaw min hu Ġesu, li hu liben Alla li bimħabba jagħti ħajtu għalina. Għalhekk biex jgħinhom ikunu tassew dixxipli tiegħu, Ġesu poġġa bil-qiegħda, sejħilhom ħdejh u rihom min kien l-ewwel wieħed skont il-Vanġelu.
xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed, għandu joqgħod wara kulħadd u jkun il-qaddej ta' kulħadd. Il-ħarsien tad-dar komuni u qadi li permezz tiegħu flimkien ma' ħafna nies oħra fid-dinja nistgħu nagħtu s-sehem tagħna għal ġid komuni tal-umanità. U issa dan ilu snin ikun suġġett qawwi ta' xhieda nisranija komuni. Tajjeb niftakru li għal numru ta' knejjes li dejjem qed jiżdied anki din is-sena ix-xahar ta' Settembru jiftaħ biċ-ċelebrazzjoni tal-Jum Dinji tal-Ħolqien. F'waħda minn dawn l-okkażjonijiet, il-komunità ta' Teżess suġġeriet din it-talba. Alla tal-imħabba, fil-waqt li nibqgħu fil-preżenza tiegħek, għatina l-ħila li nintebħu bil-ġmiel infinit ta' dak kollu li ħlaqt, ta' dak kollu li jiġi minnek u tal-ħniena kbira tiegħek. Għamel li nkunu dejjem aktar attenti għall-oħrajn u għall-ħolqien kollu kemm hu. Għallimna niskopru s-siwi ta' kollox u għamel li nkunu bennejja tal-paċi fil-familja tal-bnedmin. Jekk xi ħadd irrid ikun l-ewwel wieħed, għandu joqgħod wara kulħadd u jkun il-qaddej ta' kulħadd. Minkejja li d-dixxipli kienu nies fraġli u beżana, Ġesu kien jafdhom u sejħilhom biex jimxu warah, biex jaqsmu miegħu il-missjoni tiegħu, dik li jaqdu l-kulħadd. Dan ifakkarna fi kliem l-Apostlu San Pawl lill-Filippin. Tagħmlu xejn pika ta' partit, anqas għal ftaħir fira, imma kunu umli u kull wieħed minnkom iqis lill-ieħor aħjar minnu. Ħadd minnkom m'għandu jfittex dak li jaqbillu, imma dak li jaqbel il-ħadd ieħor. Aħsbu bħalma kien jaħseb Ġesu Kristu. Naqbdu mela mhux tant bħalu l-sira li bil-fors ikollhom jaħdmu, imma bħala nies ħilsa li b'ġenerożità joffru dak li kapaċi jagħmlu. Nies li jaħdmu mhux biss għal xi grupp jew naħa waħda, imma għal kull min jeħtieġ l-għajnuna, bla ebda eċċezzjoni u preġudizzju. Din hi wkoll sejħa għalina, ħalli jkollna moħħ u qalb miftuħa biex narfu l-bżonnijiet tal-oħrajn u nieħdu ħsiebhom naraw x'nistgħu nagħmlu ħalli nibnu rabtiet li jixirqu lill-bnedmin. Nużaw it-talenti tagħna għal ġid ta' ħaddieħor fil-waqt li minkejja l-fallimenti tagħna nerġgħu nibdew kuljum. Din hi stedina biex inkunu minn ta' quddiem u nħeġġu l-kulħadd jaħdem ħalli ngħixu ta' aħwa bejnietna.
inħarsu lej Ġesu, inti ta' qalb ħelwa u umli. Nitolbuk illi tagħti lilna wkoll qalb ħelwa u umli ma' xulxin maħutna l-bnedmin. Nitolbuk mod speċjali għal dawk li għandhom seta, dawk li qed jiggvernaw biex jagħmlu dan b'qalb ħelwa u umli maħuthom il-bnedmin. Mod speċjali llum nitolbuk għal pajjiż tal-Afganistan biex terġa' tirrenja il-paċi biex minnu inkarigat b'qalb ħelwa u umli bħalek jieħu ħsieb il-ġid taċ-ċittadini tal-post. Nresqulek dan it-talb bit-talba li inti għallimtna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denji. Amen. Tore the night apart and rip the silent skies in half. Your glory breaking through the dark. And here our worlds collide, divinity and man confined. This great design drawn out for me. Emmanuel, God with us. Emmanuel, hallelujah. You hold the ends of time, you placed yourself here into mine. My life is now forever changed. Our eyes be lifted up, our great eternal hope arise. This great design drawn out for me. God with us. Emmanuel, hallelujah. Emmanuel, God with us. In our silence, heaven whispered out. In our darkness, glory pierced the night. We were broken, but now we're lifted up. King of heaven, God is here with us. Hallelujah.
Hallelujah. Emmanuel, God with us. Emmanuel, hallelujah. My heart as storm clouds raging deep within. The Prince of Peace came bursting through the wind. The violent sky held its breath, and in your light I found rest. Tearing through the night, riding on the storm, staring down the fire. My eyes found yours, shining like the sun, striding through my fear. The Prince of Peace met me there. You heard my prayer. Hope like the sunlight piercing through the dark. The Prince of Peace came, broke into my heart. The violent cross, the empty grave, and in your light I found grace. Tearing through the night, riding on the storm, staring down the fire. My eyes found yours, shining like the sun, striding through my fear. The Prince of Peace met me there. ħankabrek Alla tiegħi Sultan, u nbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull jum irid inbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej ta' min ifaħru bil-bosta, bla tarf il-kobor tiegħu. Nisel il-nisel isebbaħ emilek u s-seta tiegħek ixandru. Il-ġmiel u l-kobor tas-sebħ tiegħek iħabbru u fuq l-ġubijiet tiegħek jitħattu. Il-qawwa tal-emejjel tiegħek tal-biża jixandru u jien fuq l-emejjel kbar tiegħek nitħaddet. It-tjubija tiegħek bla qis ifakru jgħidu bil-ferħ minħabba l-ġustizzja tiegħek. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jgħadab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Kull ma għamil tirodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu biex jarfu lil bniedem il-qawwa tiegħek u s-sebħ u l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek jisaltna għaż-żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Ta' kelmtu il-mulej fil-wedjiet tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Iwieżen il-mulej il-kull min se jaqa', iqajjem il-kull min hu mitluq. Għajnejn kulħadd iħarsu lejk mulej u inti tagħtihom l-ikel f'waqtu. Int tiftaħ idek u xabba l-kulħadd bil-ġid.
ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Qrib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Jaqtalhom xewqthom il dawk li jibżgħu minnu, jisma' l-għajta tagħhom u jsalvhom. Iħares il-mulej lil ħbiebu kollha, imma li nesġina jeqridhom. Tifħir il-mulej xandar fommi u jbirek kulħadd li sem qaddis tiegħu għal dejjem ta' dejjem. Din is-sija qiegħda tiġi animata mill-parroċċa tal-Iklin u f'din is-sija qegħdin ninaqdu b'mod speċjali ma' diversi monasteri fid-dinja u mal-Knisja kollha li f'din il-lejla tfakkar is-sija qaddisa Mulej Ġesu li fija inti nġbart mal-apostli tiegħek u bimħabba mħeġġa għal bnedmin kollha u b'xewqa mħeġġa li twettaq ir-rieda tal-Missier li btil-biża kollha għalina. Elibt il-biża kollha li ħakmitek Mulej Ġesu biex twettaq dak il-pass li tagħti ħajtek fil-passjoni tiegħek għalina biex issalvana l-koll bid-demm qaddis tiegħek. Ninaqdu flimkien mal-Knisja kollha Mulej Ġesu biex infaħruk u nberkuk u nadurawk għall-imħabba tiegħek għalina l-koll. Ninaqdu mal-anġli u l-qaddisin li jinsabu dejjem preżenti quddiemek Mulej Ġesu u b'mod speċjali bħalissa jinsabu flimkien magħna biex ifaħruk u jagħtuk glorja. Ninaqdu b'mod speċjali ma' Ommok Marija li wkoll tinsab magħna biex tfaħrek Mulej. Biex nagħtuk glorja għas-sagrifiċċju kbir tiegħek li inti għamilt għalina. We proclaim you are King, standing here in the midst of us. We raise you up with our praise, and as we worship, build a throne, and as we worship, build a throne, and as we worship, build a throne. Come, Lord Jesus, and take your place. Jesus, we enthrone you. We proclaim you are King, standing here in the midst of us.
as we worship, build a throne. And as we worship, build a throne. And as we worship, build a throne. Come, Lord Jesus, and take your place. And as we worship, build a throne. And as we worship, build a throne. And as we worship, build a throne. Come, Lord Jesus, and take your place. Come, Lord Jesus, and take your place. Come, Lord Jesus, and take your place. Lord Jesus Christ, we welcome you. Ejja mulej Ġesu, ejja hu postok fil-qalb tagħna, ejja hu postok fis-soċjetà tagħna, fil-pajjiżi tagħna fid-dinja kollha. Mod speċjali nitolbuk mulej Ġesu li tieħu postok fil-qlub l-iktar li huma maqsuma, fil-qlub l-iktar li huma mbedin minnek, fil-qlub l-iktar li forsi minn għalihom qed jagħmlu l-affarijiet għall-glorja tiegħek. Imma qegħdin jagħmlu ħafna ħsara. Hekk mulej fil-lejl li fih inti ngħatajt għalina, inti tlabt għalina l-koll, inti ngħatajt għall-bnedmin kollha bla ebda distinzjoni, għax aħna l-koll uliedek. U inti sirt bniedem biex issir bħal kull wieħed u waħda minna. Sirt bniedem biex taqsam f'kollox magħna u sirt bniedem biex lilna tagħmilna ulied il-missier. Ħajkunu huma l-koll ħaġa waħda fija bħalma inti fija missier u jiena fik. Di it-talba nitlab talina mulej. Ix-xewqa li ġalitek tingħata fil-passjoni għalina biex tagħmilna ulied. Hekk missier aħna fis-sem Ġesu nitolbuk bħala uliedek biex tkompli tixħet il-ħarsa tiegħek fuqna, tkompli tiġbidna l-koll lejk. Nitolbuk missierek u nsejħulek biex fost dan il-lejl ta' dlam li għaddejja minnu l-Afganistan u li ilha għaddejja minnu għal ħafna snin. Nitolbuk mulejek ħares lejn Kristu tiegħek, offroq ismewiet u dawwa l-dlamijiet tagħhom, ħalli d-dawl tiegħek jippenetra mulej fost id-dlamijiet li qed jaħkmu dak il-pajjiż. Fejn qegħdin hemm ħafna nies innoċenti li qegħdin isofru. Hekk mulej missier qaddis nitolbuk li tħares lejn Kristu tiegħek u tħalli l-imħabba tiegħek tmiss il-qlub, mod speċjali l-qlub l-iktar jibsa, il-qlub l-iktar li huma fl-iżbal, il-qlub li huma wkoll uliedek mulej. Flimkien mal-Knisja kollha insejħulek missier. U nitolbuk li bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek inti titfa' nifs ġdid fejn bħalissa donnu waqaf in-nifs.
Nitolbuk mulej li bil-qawa tal-Ispirtu tiegħek inti titfa' dawl ġdid. Nitolbuk li tferrex missier qaddis l-edewwa kollha li qegħdin jaħkmu l dak il-pajjiż u jġalhom jiġġieldu bejniethom. Hekk nitolbuk li tgħinhom li jarfu lil xulxin bħal aħwa. Nitolbuk li tiftħilhom għajnejhom missier. Biex jarfu li jistgħu jimxu l-qoddim biss jekk ikunu maqudin ħaġa waħda bejniethom. Flimkien mal-Knisja preżenti fid-dinja kollha. Insejħulek missierna li inti fis-smewwiet. Tu sei mio figlio, io oggi ti ho generato. Io gli sarò padre, egli mi sarà figlio. Sono parole profetiche, esse parlano di Dio che è padre nel senso più alto e più autentico della parola. Dice Isaia, Signore, tu sei nostro Padre, noi siamo argilla e tu colui che ci dà forma. Tutti noi siamo opera delle tue mani. Sion ha detto, il Signore mi ha abbandonato, il Signore mi ha dimenticato. Si dimentica forse una donna del suo bambino? Anche se ci fosse una donna che si dimenticasse, io invece non ti abbandonerò mai. È significativo che nei brani del profeta Isaia la paternità di Dio si arricchisca di connotazioni che si ispirano alla maternità. Gesù annunzia molte volte la paternità di Dio nei riguardi degli uomini, riallacciandosi alle numerose espressioni contenute nell'Antico Testamento. Per Gesù Dio non è solamente il Padre di Israele, il Padre degli uomini, ma il Padre suo, il Padre mio. Pater noster, qui es in cieli, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicur in cielo ed in terra.
Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nostri vittimus debitoribus nostri, et ne nos induca in tentatione, sed libera nos a malo. Qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo. Mulej Sid tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Int qed is-sebħ tiegħek il fuq mis-smewwiet. Int li s-sebħ tiegħek jannieħ fomm it-tfal u trabi tal-ħalib. Int li bnejt sur kontra l-edewwa biex iġġib fix-xejn il-għadu u l-min iqum kontrik. Inħares lejn is-smewwiet emil subajk, il-qamar u l-kwikeb li jint qed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih? Bin il-bniedem biex taħseb fih? Ftit inqas mill-allat għamiltu, bis-sebħ u l-ġmiel żejjentu. Qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Kollox taħt riġlejh qetlu, in-naċ u l-baqar kollha sal-bejjem tax-xari, l-asafar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li jterraq fil-baħar. Mulej, Sid tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha.
Fil-waqt li nistqarruk Sultan Mulej, niftakru fl-isem qaddis tiegħek. Kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Ġesu, isem li ma ġiex mogħti b'kombinazzjoni imma li kien mitlub minn Alla. Ġesu, Alla li jsalva. Dak li kien isem komuni, inti jimlejtu bil-ħajja u bil-qawwa Mulej. Isem li wassal it-tama għax dik li kienet weda twetqet fik u saret verità. Isem li ju fuq kull isem, għax wara li ħadd fuqek l-ogħla umiljazzjoni, inti tħalt fil-mewt u rbaħta għalina biex ksibtilna l-ħajja ta' dejjem. Waqqafta lina qawwa ta' salvazzjoni. U issa hemm miftuħa għalina tama ċerta fik. Tama li ma jista' joħodilna ħadd. Tama li jekk insofru bis-sabar u mbagħtu miegħek qed ngħixu għal dejjem miegħek ukoll. F'dan il-mument Mulej Ġesu, insejħu l-isem tiegħek fuq dawk kollha li qegħdin ibatu. Imma b'mod speċjali Mulej fuq ħutna li jinsabu fl-Afganistan. Insejħu ismek Mulej fuq tant nies li kellhom iħallu kollox u jitilqu kollox warahom. Għax ma setgħux jagħmlu mod ieħor. Insejħu ismek fuqhom Mulej biex inti tagħtihom il-qawwa u ma jaqtgħux qalbhom. Ma jaqtgħux qalbhom mill-futur tagħhom. Imma jibqgħu mixjin il-qudiem. Insejħu ismek Mulej fuq tant tfal li jinsew x'inhi tfulija għax qed jgħixu fi problemi li aħna lanqas biss nimmaġinawhom. Insejħu ismek Mulej u nitolbuk tbierek id-tbatija tagħhom u timlihom bil-qawwa u tipproteġi l-ferħ ta' qalbhom. Insejħu ismek Mulej fuq tant ġenituri li jridu jaraw lil uliedhom ibatu bil-fors għax ma jistgħux jagħmlu mod ieħor. Nitolbuk Mulej li ma tħallihomx jaqtaw qalbhom mill-imħabba. Imma tkompli timlilhom qalbhom bl-imħabba biex ikomplu jagħtu l-kuraġġ lil uliedhom u jkomplu huma wkoll mixjin il qudiem. Insejħu ismek Mulej fuq dawk li qalbhom iddalmet u qegħdin iħarsu biss u jfittxu biss il-poter. Insejħu ismek fuqhom Mulej u nitolbuk il-grazzja li teħlishom. Eħlishom Mulej mid-dlam li ħakem il-qalbhom. Insejħu ismek Mulej Ġesu fuq dawk kollha li huma maħkumin minn spiritu ta' vjolenza. U nitolbuk il-grazzja Mulej Ġesu li tpoġġi fihom spiritu ta' paċi. Forsi dan kollu għal widnejna jinstema' impossibbli. Imma aħna nemmnu Mulej li għalik m'hemm xejn li ma jistax isir. Insejħu ismek Mulej fuq poplu li bħalissa jinsab infarrak. Imma bil-qawwa ta' ismek nitolbu li terġa' sseħħ fosthom l-għaqda. Ressaqhom inti lejn xulxin Mulej. Iftilhom qalbhom Mulej għas-salvazzjoni tiegħek. Ġesu, l-isem li hu fuq kull isem. Insejħuh f'dan il-moment fuq kull persuna li hemm fil-pajjiż tal-Afganistan u fil-persuni kollha f'pajjiżi oħra li b'mod jew ieħor qegħdin jippruvaw jgħinuhom biex jinqalgħu mis-sitwazzjoni li jinsabu fiha.
Blessed Redeemer, living. Sing in the name of Jesus tonight. Jesus, name above all names. Beautiful Savior, glorious Lord, Emmanuel, God is with us. Blessed Redeemer. Come on, let's lift it up and sing Jesus. Jesus, name above all names. Beautiful Savior, our glorious, glorious Lord, Emmanuel. Yeah, our God is with us. Blessed Redeemer, yeah, living Imbirek il-mulej il-blata tiegħi li ħarriġli riġlejja għat-taqbida u subajja għat-taqtija. Tiba tiegħi u qawwa tiegħi, kien tiegħi u ħellies tiegħi, tarka tiegħi fih jien nistken u li jrażżan il-popli taħti. Mulej x'inhu l-bniedem biex taħseb fih, jew bin il-bniedem biex tiftakar fih. Bħal daqsxejn ta' nifsu il-bniedem, bħal delli jgħaddi u ma jemu. Offroq mulej is-smewwiet tiegħek u inżel, mislu għaljiet u huma jdaħnu. Għamel il-beraq u xerridhom, faqqa s-sajjetti u ħarrabhom. Mittidek mill-loli, aħtafni mill-ilma kotran,
Eħlisni minit il-barrani li b'fommu jgħid il-gideb u blemintu jixet il-qerq. O Alla, għanja ġdida rrid ninsiġlek, fuq 14 kordi nannijelek. Int li tagħti rebħa l-islaten, li teħles lil David il-qaddej tiegħek. Mis-sejf tal-ħażin ħarisni, eħlisni minit il-barrani li b'fommu jgħid il-gideb u blemintu jixet il-qerq. Ħajkunu li jidna f'żożitom bħal xitel imlaħħaq sewwa u li jidna l-bniet bħal kolonni minquxa iżejnu l-irkejjen tal-palazzi. Ħajkunu l-imħażen tagħna mfawra u jagħtu kull xorta ta' ġid. L-imrieħel bl-eluf iweldu, 10 ta' eluf fir-raba tagħna. Ħajkunu mobbija il-bejjem tagħna. Ebda selħa fis-swar, ħadd ma jaqal sir, ma jkunx hemm biki fil-pjazzezz tagħna. Ħini l-poplu li għandu dan kollu. Ħini l-poplu li l-mulej u Alla tiegħu. Mulej Ġesu, inti ġbija ta' Alla li ma tidirx, il-kbir fost il-ħlejjaq kollha. Fik kien maħluq kollox fis-sema u fl-art, dak kollu li jidher u dak kollu li ma jidirx. Kollox bik u għalik kien maħluq. Inti li inti qabel kollox u kollox fik qiegħed iżomm. Inti r-ras tal-ġisem li hu l-Knisja. Inti l-bidu, il-kbir li qomt mill-imwiet, sabiex tkun l-ewwel f'kollox. Hekk Alla ħoġbu li tammar fik il-milja kollha. Bik Alla ħoġbu jerġa' jħabbeb kollox miegħu, bid-demm tiegħek, imxerred fuq is-salib. Ġibt isliem permezz tiegħek fis-sema u fl-art. U aħna li konna l-bogħod minn Alla u edewa tiegħu, issa sirna ħbieb tiegħek permezz tal-mewt tiegħek. Li kont mogħti għal-mewt fil-ġisem biex tressaqna quddiem Alla qaddisa, safja u bla għajb. Ek nirringrazzjawk Mulej Ġesu għad-demm li xerriet talina. Nirringrazzjawk għad-demm li xerriet talina mod speċjali fl-ort tal-Ġetsemani Mulej. Meta inti minkejja li kellek quddiemek, id-nubiet kollha li aħna konna se nwettqu kemm il-darba konna se niġħduk Mulej. U kemm il-darba ma konniex se nemmnu fik Mulej u nonqsu mill-fidi. Dan kollu Mulej ma wassalx biex inaqqas l-imħabba tiegħek, anzi eriqt l-araq tad-demm
biex din taliba għalina mulej. U tkompli miexi sa fuq is-salib biex turina l-imħabba tiegħek sal-aħħar. Nirringrazzjawk mulej Ġesu li bis-sagrifiċċju qaddis tiegħek inti qaddist id-batija kollha. Qaddist kull weġġa tagħna, qaddist il-qtieħ il-qalb tagħna. Qaddist dak kollu li lilna jaqtalna qalbna. Qaddist is-sagrifiċċji tagħna li mingħajrek ma kienu jiswew xejn. Qaddist kull tnejjida tagħna mulej Ġesu. Qaddist it-tensjoni tagħna. Qaddist l-ansjetà tagħna. Qaddist kull darba li aħna naħsbu li spiċċa kollox mulej Ġesu. Imma tina l-grazzja li nerġgħu insibu t-tama fik. Għalhekk mulej f'dan il-mument nofrulek id-batija kollha li tant nies fostna qegħdin joffru fiskiet. Probabbli mingħajr ħadd ma jaf. Nofrulek mulej Ġesu is-solitudni li tant fostna jħossu. Tant fostna jħossuhom waħedhom mulej Ġesu. Nitolbuk għallimna noffru din is-solitudni li nħossu b'sagrifiċċju maqut mal-imħabba tiegħek, mas-sagrifiċċju tiegħek. Mod speċjali għal ħutna f'pajjiżi bħal Afganistan li għaddejjin minn diffikultajiet kbar. Nofrulek mulej it-tant sitwazzjonijiet ta' mart, ta' kanser, ta' mart fin-nervituri, ta' mart oħrajn, mart anki fit-tfal mulej. Nofruhom l kollha mulej u naqduhom mas-sagrifiċċju tiegħek. U nitolbuk li inti tużhom bħala mezz ta' salvazzjoni għal ħutna l-bnedmin. Nofrulek mulej il-pis tal-anzjanità. Mod speċjali fejn hemm anzjani li jinsabu waħedhom u li forsi ħadd ma jmur jarhom. Hekk nitolbuk mulej Ġesu għatihom il-grazzja li joffru din id-batija tagħhom għal ġid ta' ħudhom il-bnedmin. Għas-salvazzjoni tagħhom. Nofrulek mulej Ġesu il-qlub moġuwa, mod speċjali l-qlub moġuwa tal-ġenituri li forsi xi kultant u li jidhom ikunu għaddejjin minn momenti diffiċli. Nofrulek mulej il-qalb moġuwa tagħhom u nitolbuk tagħtihom il-grazzja li joffru s-sagrifiċċju tagħhom, il-qalb moġuwa tagħhom, l-uġieħ tagħhom faqda sħiħa mas-sagrifiċċju tiegħek mulej. Mulej u tantu ġieħ ieħor. Nofrulek mulej dan l-uġieħ kollu sofferenza tagħna l-koll u nitolbuk li inti tużah biex tqaddes id-dinja.
Mulej biex nagħlqu dan il-ħin ta' talb miegħek. Niftakru fl-aħħar kliem li qed inti fuq is-salib. Missiera ħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu u nitolbuk biex issaltan il-maħfra fil-qlub tal-bnedmin. U niftakru wkoll fil-kelma tiegħek għandi laċ. U bil-qawwa tal-Ispirtu Santu mulej Ġesu fisem l-umanità ngħidulek ejja mulej Ġesu. L-umanità bil-għaġġ għalik. Ejja mulej Ġesu. Thirsty, and all who are weak, come to the fountain, dip your heart in the stream of life, let the pain and the sorrow be washed away, the waves of His mercy. Cries out too deep. We sing, come, Lord Jesus, come. Come, Lord Jesus, come. Come, Lord Jesus. All who are thirsty, and all who are weak, come to the fountain, dip your heart in the streams of life, let the pain and the sorrow be washed away. Of His mercy, His deep cries out too deep. We sing, come, Lord Jesus, come. Won't you come, my Lord? Come, Lord Jesus, come. Cries out too deep, as deep cries out too